Merħba u nilqakom mal-episodju ieħor tal-podcast tagħna. Din id-darba l-bidu kellna niġbdu mis-salott tal-Wejza għax qbadna fuq xogħol ieħor ta' kitba. Il-mistiden tal-lum huwa Matthew Gregg, ġuvni li sejjaħ lilu nnifsu ex-gay. Magħruf ukoll fuq il-medja soċjali għax jagħmel ħafna minn daw il-kummenti kristjani li huma kultant pjuttost kontroversjali. Għajla nemmen, għajla naqbel mal-affarijiet kollha li jgħid Matthew. Pero xorta xtaqt li niskrutinizza ħsibiet tiegħu aktar mill-viċin. Jekk għadkom ma qbattux il-kilkomen, issa huwa l-moment li tagħmlu propju dan għax din it-taħdida twila 3 sigħat u 3 kwarti. Għal daqstant taħdida tibda tek bil-mod fil-bidu u taqbad baqbaq bis-salvaġġ lejn l-aħħar. Ovvjament 3 sigħat 3 kwarti huma ħafna ħin, jiġifieri żgur li l-ħsibiet mhux dejjem milquma kemm hemm bżonn, żgur li ma kontx dejjem għalmenu jiena artikolat kemm xtaqt, però bla dubju taħdida li ħadd gost inkun parteċipi fiha, nitlobkom biss li tkunu ftit klementi magħna. Aktar minn hekk 9986-6425 jekk tixtiequ lil ħabib tiegħi Andrew id-Derek jasal fuq l-qadba tagħkom fi żmien 48 siegħa basket ġubiet tal-laħam. Derek Meats huma il-main sponsor ta' dan l-episodju. Nilqgħu fostna l-sponsor ġdid Orangeman. Orangeman huwa prodott ġdid mill-Iżvezja li sejnek ta' sigaretti. Fil-fatt l-Orangeman għandhom prodotti varji, soluzzjonijiet varji biex wieħed jaqta' dan il-vizzju, però ħankellimkom fuq l-sticks li bażikament għandhom il-bixra, id-daqs, ix-xorta, x-xejra, kollha ta' sigarett u inti qisu jkollok sigarett f'idejk. Bid-differenza li huma 100% nieqsa minn tabak, vape u duħħan. Għażla fenomenali għal min qed jipprova jaqta' sigaretti. Għal dastant hemm ukoll soluzzjonijiet oħrajn li tistgħu issibuhom fuq il-website tagħhom li hija orangeman.store. żuruha jekk lan tiegħek huwa li taqta' sigaretti. Insellem minn hawn ukoll il-ħbieb tagħna tal-Valletta Glass tal-appoġġ kontinwu straordinarju li dejjem jagħtu lil dal-podcast għal daqstant li segwaċi tiegħi jekk qed tfittxu b'ċejjex dekorattivi partikolarment dawk tal-ħġieġ għad-djar tagħkom inħeġġiġkom minn qalbi li jżurhom. Jekk beħsiebkom iżuru franks.com.mt biex tiddubbaw il-kilkomen jew kwalunkwe xarbora, tinsewx ma' checkout JM Franks biex tieħdu l-10% skont. Mhux tinsewx, komplu ibbatu li dawk ir-ritratti bil-kilkomen. Grazzi kbira li Likebs li mhux tal-li huma l-irħas fis-suq u jaslu ħdejkom l-aktar malajt tal-li issa wkoll għaddejjin bi proċess ta' greening tal-flotta tagħhom. Likebs huma ħbieb kbar ta' dan il-podcast nħeġġiġkom tużaw is-servizzi tagħhom. Grazzi straordinarja lil Shirley tal-Motion Blur li għal darba oħra għattini darba reġgħet qalatna minn waħda u għal daqstant qed nixbdu dan il-podcast bil-kameras tagħha. Dak kollox minn naħa tiegħi, ngħaddu issa l-episodju ieħor tal-podcast ta' John flimkien ma' Matthew Gregg. Nirdefaw najdu kemm għal-buzz Min waħda neħibu tnejn Ma nifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-podcast ta' John! Il-podcast ta' John! Mela, tlaqna? Ja, li l-ek tiftakrek ovvjament ġej Omaro. Ekku. Muġek. U niftakrek il-Free Time Studio. U niftakrek tifel vera... Kont tifel insomma dak iż-żmien, mhux qed ngħid xejn ħażin. Kont vera diligenti, umli, simpatiku, profiċenti f'xogħolok. Jiena u inti tiftakar konna rekordjajna mixtape. Żgur ma sax ninsiha dik. X'kella partikolarment memorabbli l-attività. Ma nafx għall-istess darba, ma naf li konti taħdem ma' xi female vocalist naħseb darba minnhom ukoll. Anka nies iddoqqu tires kon daħħallek l-istudio. Le, ma niftakar, ovvjament peress li kien jogħġobni l-hip-hop u l-R&B, allura aktar I came to life ma li smajt il-proġett tiegħek u inti ovvjament dejjem kont motivat, għax li jekk dejjem nafek motivat, allura tħalt għalija bruħek b'ġismek, allura. Eżatt. Le, vera ħad gosta kien. U inti kont sidekick tajjeb ħafna, ġifieri jien għandi memorja, ġifieri il-memorja tiegħek hija waħda
pozittiva immens. Xiena naf kemm jiena jekk ma tkunx motivat daqsi u tkun qiegħed fl-istess kamra miegħi u rridu nagħmlu l-istess biċċa tax-xogħol, jew ħataqbad toffendini u titlaq il barra li ġrat. Jew jien ħanaqbad noffendik u titlaq il barra li ġrat, jew nkella tiġi motivat ukoll u speċta fil-fatt għalhekk daw l-erba' ġillandi madwari, speċa nżommhom madwari għax għandhom motivazzjoni tal-bliħ. U insomma, wara dak il-mixtape, insomma, bħal kon taqa miegħek xi parti xi festin l-emmula u insomma, x'inti kellek il-karriera tal-R&B għaddejja, jiena kellek karriera tal-hip-hop, ma neżagġerawx. Kont indoqna qareb fuq 4 palkijiet daqs il-mejda. U insomma, mbagħad isek Osfort minn fuq ir-radar tiegħi. Skoprejt li kemm jintlaqna l-Ingilterra, xira mill sena Londra, pero jiena ma konċ. Ma nafx hekk l-istess ħin ta'. Jiena qisu 10 snin ilu. Xaħġek mela. Konna naħseb fl-istess żmien konna qegħdin Londra. Kont qed nagħmel naqas soul searching imma ma konċ ġifieri ma konċ. bħali. Kont nirrepja, ma konċ ġili repjat xi bars hekk just faċċajt għal-buzz konot namel il-freestyle, dak il-ħabta kien vertin il-buzz il-freestyle, kont għamilt karriera għamilt karriera immur fuq il-bus stops l-Ingilterra u not nirrapja l-nis tal-bus stop, l-smoke kienet tajba. Għet nitċajta. Ma dejjem kellek Ingliż tajb ħafna u koll. Inti l-Malti tiegħek eċċellenti u l-Ingliż tiegħek eċċellenti wkoll. Jiena pjuttost fan avidu tal-lingwa. Biex ħoss li hija probabli jekk mhux l-iprem ħaġa jew l-iktar ħaġa li tagħmilna bnedmin perswas li nemmen bisħieħ ġifieri fejn temmi dialogu tibda l-vjolenza. L-vjolenza ma tantx nixtieqha fis-soċjetà tiegħi. Allura kemm jista' jkun u anka importanti li l-kliem ikun mirqum għalfejn għax hekk jien antik sentenza li lingwistikament hija għadajfa, mela inti tista' tinterpreta mod li jien mhux qed nipprova mhux qed tieħu l-messaġġ li qed nipprova nwassalek u b'konsegwenza nispiċċaw speċta f'kunflitt bla bżonn. U kienet ċaġa li għalli miri Mortal Technique, ma nafx minnu Mortal Technique kien rapper kbir, ma nafx kien xi black belt fil-karate u xaġek, ma kienu jgħalmuhom li l-ewwel line of defense u għal-sienek, because you might, kif għalili, you might wind up fighting your friend without even, your ally without even knowing it. Insomma, unbat wara dik l-esperienza vera tal-ġen miegħek fl-studio, u jiena l-memorja tiegħi kienet dat tifel vera simpatiku, outgoing, eċetera, eċetera. Osfort għal żmien twil, u mbagħad naħseb wara xi 8 snin dejt nisma' b'damet ju Grek li jobot il-gays. U minnar ma konna flinti għat minn il-bot il-gays biex ta' jena pjuttost bnedem liberali, biex jena naċċetta għanna, biex ta' mux ovvja li il-gays jistaw biex jħobbu il-gays, whatever rocks your boat, you know. Bat sirt naf l-daqmet ju Grek kien inta xina nafek ġew maru. Bat bejtna d-daċċet jgħajtaw, men. Insomma, u f'dak il-punt, biex ta' bdejt najt biex ċara minn dak iż-żmien law. L-ewwel net dejtajt li inti ex-gay, u jinqas kolli idea li jint kont gay. Li kieku kontajt li met you gay, naħseb konajt probably makes sense, you know. He keeps his way, like he's stereotypes. Yeah, like all the stereotypes, I think you had 90% of them. But then for you to say you're anti-gay was really confusing to me, really confusing. Għandek raġun. Because I always dejjem smajtek ta' bnidem tolleranti ħafna. Sewa. Insomma, mbagħad fast forward, insomma, mbagħad ma nafx kif spiċċajna niklu l-kejk il-love in Malta. Insomma, u minn hemm hekk nibtet l-idea. Dik kien naqa background sewa, forsi naqa nfarrak ukoll ta' l-istorja bejni u bejnek. So special disclaimer, zaħir jiena l-daraġel dejjem sibtu simpatiku. Ma naqblux fuq affarijiet li jiena ħossu ma fundamentali u għalek ġibtekaw illum biex nitkellmuhom mingħajr interruzzjonijiet speċa taf kif just tnejn minni se parlaw. Però qabel ma naqbdu it-taqtija ideoloġika. Tina naqra kuntest l-istorja tiegħek, l-istorja ta' Matthew, fej tixtieq tibdija. Fidejk.
Forsi nispjega daqsxejn kif wasalt għalija til-ħaġa żewwa, fis-sens jiena meta kont żgħir dejjem kont daqsxejn aktar inklinat għall-mużika mhux għall-isports. Issa mhux qed niġġeneralizza tibniex ħażin, però nista' ngħid illi bħal kull tifel ieħor dejjem xtaqt nikkonnettja ma' subien oħrajn tal-età tiegħi. U pereżempju l-iskola il-maġġoranza tas-subien kienu aktar fil-football grounds pereżempju. Jiena kont ġuvni twajjeb fis-sens ma nagħmel ħsara ħadd u meta kont narhom pereżempju kważi jiġġieldu bil-ballun jużawh bħala arma biex iweġġgħu xulxin, għalija dik kienet xi ħaġa stramba u ma stajtx nidentifika magħha bħala tifel, fimt? Għat jien ma rridx nagħmel ħsara ħadd, ma nafx għax isum qed għandhom ċerta rabja qed jisprumuha permezz tal-ballun lejn xulxin. Jiena hekk kont nipproċessaha ħaġa. Allura ma xtaqtx li jkollix naqsam mal-football ground bażikament. Allura kont daqsxejn aktar iżolat, kont nkun daqsxejn aktar waħdi. Jiena xtaqt inkun fil-kamra tal-mużika. Sewwa? U ma stajtx insib subien oħrajn li kienu bħali, almenu jiena ma kontx naf bihom, fint? Allura forsi wieħed faċli jibda jaħseb li hu differenti, li għandu xi ħaġa ħażina, fimtax awtomatikament l-esperjenza ġarraba b'ċertu mod, mhux koħat l-istess. U fit-teenage years tiegħi provajt ukoll relazzjoni ma' tfajliet oħrajn, fint xtaqt ħafna li ovvjament inkun bħal kull ġuvni ieħor. U biex taxxa int kont ġuvni gustus u tkanta, ġifieri probabbli tfajliet kellek fil-liera mennaw sa strada reali. Ej, eżatt. U bażikament naħseb intbaħt b'konflitt ukoll ta' ċerta ta' early teens innotajt li hemm ċerti ġibdiet li qed nitqabad bihom. Issa jiena niftakar ġifieri ta' 11-il sena intqajt ma' kanal pornografiku fuq television u isni omt sessualment bħala tifel żgħir, omt sessualment fis-sens li kelli l-ewwel esperjenza sesswali u isni ġenint, kważi isni ħastejtni abbużat mill-pornografija, fint? U jiena kelli esperjenza simili wkoll, ġifieri l-ewwel darba li rajt il-pornografija ħassejtni xukjat u pjuttost tipo maħmuġ. Ma nafx biex u mbagħad l-istorja ma tkomplix hekk sewwa. Imma hekk bdiet ukoll bla xokk li qed tajt inti. Il-pornografija li rajt inti kienet eterosessuali jew eterosessuali. Ovvjament ma dak li tqajt fuq it-television. Però niftakarni pereżempju ta' xi 7 snin ngħid il-ommi ma tmissnix għax il-ġilda tiegħek ma taqbilx ma tiegħi. Dik għal xi raġuni baqgħet snin? Isu ta' xi 7 snin. Baqgħet memorja li vera bqajt niftakarha. Meta għadda żmien kelli konverzazzjoni ma' jiena qatt ma qed l-ommi missieri li kelli ċerti ġibdiet. Ma xtaqx nitkellem magħhom għalija kienet xi ħaġa li vera ma kontx proud biha u vera ma rridtix. Għalhekk kont naħbiha. U bażikament meta kelli konverzazzjoni ma' ommi qalt li istra taf li inti meta kont baby għamil xi ħaġa hekk bidejk li kienet tidher femminili. U kont nibża li inti ħatitla gay kif kienet tafaj gay. U jiena mbagħad bqajt naħseb fuqha, qatt imma baby, mela inti baby, għax għamel babies għandhom muskoli mhux hekk m'għandhomx kontroll. Fek m'għandhomx kontroll ġifieri. It-tifla tiegħek qasra sa ma kienet iżżomm. Eżatt, ġifieri għalija kien ħsieb qarriqi li għadda minn moħħha. U jiena nemmen ħafna fil-qawwa ta' dak li tipproġetta l-omm fuq it-tifel jew it-tifla tagħha. Ġifieri jiena ma niskantax li kieku din il-ħaġa kienet waħda mill-affarijiet li b'xi mod affettwat l-iżvilupp sesswali tiegħi. Ma nemminx li ikun hemm ħaġa waħda, jkun hemm combination ta' affarijiet ġeneralment. Imma insomma, provajt ikolli relazzjonijiet fit teenage years tiegħi, kelli relazzjoni ma' tfajla domna 3 xhur, vera qabilna flimkien ħafna. Però kelli anxiety ħafna, kont nibża li l-għunet kien hemm ħafna pressure biex tagħmel is-sess li jiena ma stajtx lanqas nidentifika miegħu dal-pressure kollu, allura kelli ansjeta kbira. Sewwa. Tantu hekk kelli waqaf dik ir-relazzjoni għax isni kienet ukoll relazzjoni sperimentali għalija u isni kont qed ninduna li m'għandix biżżejjed ġibda leha b'xi mod, fimt? Minkejja li l-ansjetà naħseb
speċta nitkellem ma' ħafna rġiel li kellhom meta kienu żgħar, ġieli anka meta pereżempju tkun ilek ma' persuna waħda mbagħad trid terġa' toħroġ fid-dinja bħala raġel single, din l-ansjetà terġa' tinbet. Fil-każ tiegħek, apart l-ansjetà, ma kienx hemm xi kwalità ta' ġibda straordinarja. Xina niftakar li kien ikolli l-ansjetà ma kien ikolli ġifieri ħajra straordinarja biex imur ma' tfajliet. Eżatt. Minkejja li nkun ansjus u s-segdi tarani għarwienu tajli li xkejken jew biex dik l-ansjetà hemmhekk imma l-ġibda kienet ferm ikbar mill-ansjetà. Eżatt. Inti ġibda kellek? Le, jiena ma esperjenzajtix u nista' nsemmi wkoll li kien hemm xi ħbib tfajliet tiegħi li kienu jiċċajtaw fuqi u jgħidu dak gay, forsi kienu jarawni pereżempju forsi nħares lej enough ċertu ġuvni, whatever, ma nafx kont nagħmel dak iż-żmien, fimt, imma li żgur li raw xi ħaġa fija li bdew jattakkawha. Ma tafx jekk konx ħares li irġiel, ma tiftakarx waqt li għaddej bil-pubertà, ma tiftakarx jekk konx tħares lejn. Le, iva kien hemm episodji fejn żgur kont kelli dik ġibda żgur, ġifieri lej persuni tal-istess lej. Insomma, u bażikament dik weġġatni ħafna li tiġi mit-tfajliet li isa għamlet ħsara fuq l-identità tiegħi bħala raġel eterosessuali sa ċertu punt. Fimta x'ina hekk xtaqt nidentifika sewwa. Imma insomma, u bqajt naħseb fuq dal-affarijiet mela jiena għandi kriżi ta' identità. Jiena qed nesperjenza dal-ġibdiet. Nista' nsaqsik x'dejqek imma fuq li saqsewk it-tfajliet, x'dejqek il-fatt li qalu li inti gay, jew li meta kienu qed jgħidu li inti gay isa imma kienu qed jgħiduha bistmerrijek, isu meta jitnejku bik, kien hemm element ta' bullying għalhekk. Għax imbarazzawni qudiem il-ħbib, fimt. Ġifieri f'wiċċek qalu wielek quddiem kulħadd met you gay. Eżatt, fejn il-football grounds bażikament. Allura għamlet li ħsara fejn jidħol is-self-confidence, so ġifieri bħala teenager mbagħad kelli problema bis-self-confidence u mbagħad provajt nuża l-mużika biex jiena insib l-approvazzjoni minn nies, infatti ġietni l-approvazzjoni minn nies għax imbagħad kienu jivvalidawni bħala mużiċist, bħala kantant, eċetera. Imma mbagħad kelli kriżi għad mela x'ħan nagħmel jiena, min jiena. U mbagħad bdejt nisma' fuq is-soċjetà mela jekk inti ikollok dal-ġibdiet mela inti gay, tiġi dik il-label qatt mela forsi rrid nesperjenza ma' ġuvni biex nara kif nħossni u mor f'dik id-direzzjoni u mbagħad ovvjament ġismi uġbitu dik l-esperjenza u jisni bqajt insegwi dik ir-rotta. Mbagħad kelli reazzjoni ma' ġuvni Londra għamilt xi sena ġifieri miegħu. Kemm kellek l-ewwel darba li kellek esperjenza ma' raġel ieħor? Kemm kellek żmien? Xi 17 sena? Xi 17 sena u kien boyfriend permanenti u kienet sempliċement esperiment biex tara? Kienet aktar xi ħaġa esperimentali għalija. Relazzjoni serja kelli Londra li kienet damet sena ġifieri. Sew, u sa ma wasalt Londra. Ħassaqsik l-ewwel, nħoss li din il-parti naqra importanti. Meta dawk it-tfajliet bdew speċta jgħidu speċjalment you gay dal-mod dispreġġattiv. Il-reazzjoni tan-nies ta' madwarek x'kienet ostriċizzawk jew ma tawx każ, x'kienet ir-reazzjoni dawk in-nies? Bdew jitqu magħha bażikament bdew jitqu magħha u ħassejtek umiljat? ħafna, imbarazzat, umiljat. U jiena mbagħad kont insib sa ċertu punt nkun ħossni komdu ma' ħbib tfajliet u mhux ma' s-subien. Għall-istess raġuni li s-subien kellhom ċerti tendenzi moħħhom fl-sports u isni kont inħossni aktar komdu fil-ġentilezza tiegħi fit-tjubija tiegħi li nkun ma' nisa. Allura sirt aktar familjari ma' tfajliet milli mal-ġuventur sa ċertu punt. U xi ħaġa interessanti fuq kif taħdem is-sesswalità hija li aħna maħluqin biex inkunu miġbudin lejn dak li hu misterjuż għalina. Għalhekk ġeneralment ir-raġel ikun miġbud lejn it-tfajla. Issa jiena jekk sirt familjari ħafna mad-dinja ta' tfajliet, il-ġuvni sar misterjuż għalija. Sa ċertu punt tal-bliħ din il-ħaġa. Però jiena l-antitesi ta' din l-idea għalfejn jiena rabbit tipo missieri kien pjuttost assenti jiena nikber u trabbejt f'dar ma' ommi, nanti, oħti, Noel, Nadja, biżibilju tfajliet, u mbagħad jiena u hija. Spiex ta' anka il-mara li għandi issa
il-mara li għandi issa. Il-tqajt magħha meta kelli 10 għax kienet il-best friend toħti li kellha 15, ovvjament dak iż-żmien jien kont nipprova naqbad magħha minn għalija li qed nagħmel suċċess kbir apparentament tiqas tiftakar xejn. Imma in-nisa ma kinux misterjużi għalija. Anzi, jiena kont nisma' jiena speċta anzi kont inħossni li kelli meta Wall Street kollok inside trader information, speċa jena kon nistenna l-oħti tiġi minn Paġeville biex jintafaw mal-mejda jihdu t-tew nuqt nismax għalu fuq il-ġuventur biex nara, alright, ma kollok il-bajsa kbir, għara ħedetik 2 on 5 jieġobom il-bajsa kbir, sawa, bjonti jem, studjon. U speċa ma kienux misterjużi xej ġifiri. Puntajjeb. Min kajja dan, kont ġifiri, nasab kelli problema bil-kont. Ma sifti kien problema, ma kont pjuttost prolifiku fil-qasam. Le prolifiku tinstama vera, tipo qed niftaħar u vera rasi kbira. Mhux prolifiku, imma kont attiv. Sewa. Għax infatti kif qed inti, is-social factors waħedhom ma jiddeterminawx l-iżvilupp sesswali ta' wieħed, imma jaħdmu anka ma' percentaġġ minimu ta' fatturi ġenetiċi. Imma mhux għax sabu xi single gay gene, imma għax pereżempju ikollok xi dispożizzjoni emozjonali bħala ġuvni ta' ċerta età, pereżempju, tkun aktar sensittiv pereżempju, allura tkun aktar il-mod ta' kif tinternalizza l-esperjenza tal-ħajja, forsi għalija kienet differenti minnek, għax inti magħmul mod u jiena magħmul mod. Ċifieri għalhekk tajt, imma kif għaddejna minn rotti simili u kellna ġiex outcomes differenti. Għax hemm element ta' personalità individwali u koll li jaħdem mal-fatturi soċjali. Ġviri inti tistqar li hemm elementi li ġej mill-bioloġija. Mhux neċessarjament, mhux esklusivament trawim soċjali. Ekku, ġifiri, però dak il-percentaċ huwa minimu. Jasal sa massimu skont Science Magazine, artiklu li ħareġ fl-2019. Science Magazine huwa magazine li jismu Science Mag. Science Mag, ekku. Bone. Rock and roll. Waħda, l-akbar studju li sar biex jistudjaw il-relazzjoni bej il-ġenetika u same-sex attraction. U sabu li il-fatturi ġenetiċi jitilaw sa massimo, ġviri, il-bracket edha bej 8% u 25%. Il-bqija huma dak li jisejħulhom prenatal jew postnatal factors, ġviri ġġara wara li inti twelidt, ġviri l-esperienza tal-ħajja, jew nkella ġġara fil-ġuf. Fil-ġuf, sawa? Ġviri, u x'tib ta' affarijiet skont, genetics may explain up to 25% of same-sex behavior skont min huma daw? Science Mag. Up to 25%. Ġament bej 8% to 25%. Ġviri, aħna t-najdum la 75% x'inhuma. Ġviri, għalhekk aħna jiena ma nemmenx li xatu born gay, għax waħeda il-ġenetika ma tiddeterminax l-orientazzjoni sessuali ta' xaħat. Taħdem ma' xaħġa oħra. Il-ġenetika, issa jien minix geneticist bro għala taħseb li t-prova nell-laba. U għalla ħasna l-relazzjoni li kelli ma' teacher tal-biologi, Dr. Panja, jek edha tarana ma' nsellimlekx. Xitnajt. So, u l-ġeni jien jidir li speċta hemm affarijiet, hemm ħwejjeġ, hemm esperjenzi fil-ħajja that trigger them on and off. Ġifieri pereżempju anke fil-pubertà li mhux trawim soċjali, ikun hemm ċerti ġeni li kienu riqdin, dormant u f'daqqa waħda jistempħu u jieħdu speċta posthom fil-whatever ma nafx jaffett ważel. Ġifieri perswas li hemm ċertu ġeni li umbat skont li ġri kem fil-ġuf li għajlem naħseb daqsek x'tista' kem tista' tikkontrolla dak li jiġri l-tarbija fil-ġuf u kem waqt li qed jitrabba spiex da. Ngħidulhom ukoll environmental factors bl-Ingliż, hemm ħafna kliem differenti teknikum ma. Sewa. All right. Kursita men. Il-familja tijak, xtib ta' familja għandek? Naf li minn ħattart? Dejjem minn ħattart? Bro, konna eċna 3 snin Franza pala familja, lek naf il-Franċis u nifmu sew, għandi bżon pratika ħamma. Citroën Saxo, baguette? Moi, je peux parler très bien français.
Alla. Anka ta' agnostiku għetna ħallajni. So, għoret, u x'mortu tagħmlu Franza? Bażikament missieri kien delegat għal Malta fil-Council of Europe. Ok. Ġiri, missirek diplomat? Iva, Cool. Ilu jaħdem mal-gvern ġifieri il-karriera sħiħa tiegħu. Kondoljanzi. Umbat wara Franza? Ġifieri Franza ġejna lura Malta, hawnhekk għamilt l-iskola sekondarja, u mbagħad isu ta' xi 19 sena mort Londra għal sentej u nofs biex naħseb xbajt kont Malta fis-sens li mfisset mill-familja xtaqt inkun naf jiena x'inhu mal-limitazzjonijiet tiegħi, x'mhumiex il-limitazzjonijiet tiegħi eċetera, u rrid infendi għal rasi bażikament ngħaddu minna dik l-esperjenza. U ovvjament għalija Londra kienet tissimbolizza post fejn jiena m'għandix policing għaddej f'ħajti, nista' fl-aħħar ngħix kif irrid, issa nista' nkun liberu li nesprimi lil nifsi, fimt? Londra għalija kienet escapism galore. Fimt? Imma mbagħad 3 xhur, naħseb laħqu għaddew 3 xhur, jiena dak iż-żmien kont tieħel fin-New Age. Kien jinteressani ħafna, kont affaxxinat bl-idea li inti unlock the power of your mind. Ġifieri jekk jiena nista' naqra ħsibiet tiegħek, jekk jiena kif nista' nuża l-potenzjal ta' moħħi jew l-ispirtwa tiegħi bl-aktar mod, insomma, kont affaxxinat biha. Kont affaxxinat li inti tista' tmitt idejk fuq in-nies u tara fejqan, pereżempju, insomma. U għatta xinu dan New Age jena, u bdejt nidħol fija, insomma, u spiċċajt nidħol fl-okkultu, fl-spiritizmu, da tip ta' affarijiet. U kena waħda mara Londra li ġit speċi tajd li twissini fuq ċerti prattiċi li kon deħel fihom, għalt li għat attent, għalli tħadix li kwalunkwe persuna jmetti deħ fuqek, għalt li inti ma tafx spiritu għat iġorru dawk in-nies. Insomma, introduċitni għal-konċett li isma' hemm tajjeb u hemm ħażin u tkun kapaċi tiddixxerni fil-ħajja għax mhux kollox li leq u għadeb. Għattorrejt, għal-bidu kont rezistenti, għax għalija kienet il-ħaġa li vera tħalt fija, kelli kodba bdejt nibni librerija u marrit il-ħadd joqgħod jiċċellenġjani fuq dal-affarijiet. Imma tant kienet orrajt il-mara bażikament. U għenit ninsib accommodation, għal tissaħan kun taċċajt ngħidilha ma mhux magħha l-knisja, x'teditni mur il-knisja. Ma di ma kienx knisja normali, di kienet daw kienu Kristjani mis South Africa qed jikru binja ta' skola biex jiltaqgħu u jfaħru l-Alla flimkien. U il-motta kif kienu jiltaqgħu kien differenti minn kif kont imrobbina bħala Kattoliku. Għax hawnhekk rajt mużika aktar isa ħajja hekk, mhux tal-il-qati. Eżatt. U l-pastor ukoll ta' dik il-komunità kienet ikollu kliem sopranaturali fuq in-nies minn għamel qasbis jafhom. Hawnhekk f'dissal hawn xi ħadd titħoss hekk u hekk, jekk int u inti li jdejk pereżempju żomma u beda jbellaħni jien qatt ma rajthom dal-affett fil-Knisja. Issa jiena peress li kien jaffaxxinani s-sopranatural, l-aħħar post li pretendejt li ħaniltaqa' ma' xi ħaġa sopranaturali kien fil-Knisja, għax qatt ma rajt dal-affarijiet. Mek mhux sopranaturali l-Knisja spex ta' hija bil-fors spex ta' by default għandha tkun sopranaturali. Allura insomma, u da beda, jiena vera kelli migranja, u da beda jiddiskrivi migranja x'għad kienet iħoss. U qalbi kemm kontu nies però fil xi 200 ruħ? Iċ-chances li xaħat kellu ġieħ ta' ras ma kienu ġżar spiex ta' li xaħat minn kellu ġieħ ta' ras, u insertajt kontent. Pero migranja kienet jiddeskrivi, mux ġas kwalunkwe ġieħ ta' ras. U beda jgħid minn fej l-aktar li tinħass u fejn huma il-pressure points insomma. U jiena ħares madwari biex nara hemm xi ħadd li qed jolli jdejh u ħadd molla jdejh. U jiena ġo fija qed inħoss qalbi vera tħabbat. Għat istrat inħoss li għalija men, u lejt ideja. U f'daqqa għadda xokjani għalli ħares lejjek u punta subajħ u lejja u d-dim kulħadd. Għalli I sense that God wants to tell you that he really loves you. U dak il-ħin isa xabla daħle ġo qalbi. U għall-ewwel darba kelli rivelazzjoni li Alla jħobbni u jafni, personali. Għalija smajta kemm il-darba, pero għatma kienet realtà għalija, għatma daħle ġo qalbi bħala realtà. Imma kienet kelma li qalu li jisa jew kistret xi ħaġa ġara f'qalbi għax ħassejta. Għalli ejja ħanitolbu miegħek, qatt jitolbu miegħi, għax jiġifieri. Għax daw huma affarijiet ġodda lija u daw kellhom prattika fejn inti tista' tmur tersaq quddiem, immettu idejhom fuqek u jitolbu għalik. Covid mela. That's good, eżatt. U għattillistra kemm xi mħabba dan nies, għattet inħossni
li jimpurtom minni unħossni f'dil komunità li jien għandi valur. Fint? U għalija dik naħseb kienet xi ħaġa li deep down f'ħajti kont qed infittixa. Li ikolli komunità madwari ta' nies li jħobbuni mingħajr kundizzjoni, jħobbuni mingħajr ma jiena qasbis għamilx għalihom, fint? Allura inġbiet qatt mela jiena rrid inkun naf dwar dan Alla. La tant qed naraħ f'dan nies bażikament. Intervent biex spiex ta' peress li l-konversazzjoni hija pjuttost twila u wiesa spiex ta' tajjeb nistgħu naqra punctuation. Jiena kelli esperjenza vera simili tiegħek, men jiena meta tlaqt l-Ingilterra tlaqt ukoll biex ikolli din-libertà, però jiena kelli xi problemi ta' alkohol u hekk u xtaqt nipprova nitfejjaq minnhom u hekk ukoll kont nesperimenta ħafna kont nagħmel ħafna meditazzjoni li mi m'għandha xejn okkult fiha, però mbagħad bdejt miss affarijiet aktar mistiċi tal-kwalità ta' pereżempju kundolini, il-yoga kienet kundolini pereżempju li ma nafx men jiena qatt ma saċ minkejja li vera xtaqt, ġifieri da kont għandna naqbad tal-linja nagħmel satej biex naqsam għandna Londra minna allora kont immur hemm xejn. U mbagħad eventwalment kien hemm Nikon naħdem ġo concierge, insomma ġo hotel, u kien hemm wieħed mill-concierge aktar anzjani, ma kien Taljan, allura konna ningwalawa, kien naqala bibu, kien naqa fani. Insomma, he was just a very pleasant guy to be around. U għalli isma' għalli notajtek biex ta' titkellem fuq il-yoga, u fuq l-Induizmu, u fuq il-Buddizmu, għalli għax ma tiġi xi darba miegħi l-Knisja ma xekkinu evangelists jew xi xejra ta' Kristjani. U setup kienet pjuttost simili tiegħek, jalla kienet ġu skola wkoll. Kienet kienet xi binja li kienet binja sekolari, ma kienx bħal ma mmorru aħna, by the way, tefit-tazza, show some love. Ma kienx il-kwalità ta' binja li aħna mdorrin fiha. U l-istess kien dak il-200 ruħ u kienet prinċipalment miżawda nies. Għasib interessat ma sib tamen. Imma kienet prinċipalment miżawda minoritajiet. Sewa, Afrikani, li hija ġeneralizzazzjoni enormi, imma Niġerjani, Kenjani, nies mill-Uganda, mbagħad kien hemm dali kien Taljan li kienu wkoll naqa ta' misfittek fl-ambitu tal-ħotel li konna naħdmu jien kont Malta, taf kif. Tunezini u li kienu kollha kongregaw hemmhekk u kellhom da sens ta' komunità li qed tgħid inti. Mela, ħanajt l-esperjenza l-ewwel u mbagħad inti inġibni fiha. Mela, u l-esperjenza tiegħi kienet u jien da peress li mistafa simpatiku kont għamilt xi xi 3 darbiet miegħu dar raġel ġo Stockholm, mhux Stockholm l-Iżvezja, bro. Le, vera South. South ħafna. It's right outside London. Stockwell. Laqqa Stockton. Le. Stada fuq ħalli wkoll. Qed naffiġa. Ma jimpurtax. U kont immur miegħu u xorta ġifieri kont għadni qed niġġieled la ġifieri kont ġieli mmurlu fis-sakra, ma kienx ikun jafni fis-sakra, kif. Niftakar li darba għamilt lejl fis-sakra mbagħad stembaħt u mort lu xorta b'rispett tiegħu. Stockwell? Nah. I don't think so. Ma jimpurtax. U kienem ħafna, kien l-esperienza kienet waħda animata ħafna. Elettrifikanti, ġifiri vera. Ġifiri, specialment inti li tkun imdorri fil-kuntest kattoliku li f'daqqa waħda titħol hemm għandek għandna full brass band, għandna dak fuq il-pjanu jtija iżommu tension isek isu ħajibda konċert ta' Nobling Show, jiġri tidħol hekk il-pester għadu ma daħalx u da l-pjanu sejr Speċjalment you have fun. You actually have fun. So the mood, I'm already in an altered state and I'm already parteċpi f'di li Albert Bell għallilna collective effervescence. Għeddu t-ftakart. Mela, so, allora jien diġa għandi moħi mux għet jiffunzjona kif jiffunzjona s-soltu, anzi, jgħet fi stat pjuttot eżaltat. Pero minkejja dan, per eżempju, mbagħad kienu jagħmlu affarijiet bħal tipo handlaying.
Laying on of hands, aha. Kienu jagħmlu dil-fillira hekk. Mbagħad kulħadd jibda miexi lej il-pastor, isma' kelma Maltija għall-pastor x'inhi? Raj. Għal-raj. Kulħadd jibda miexi għal-raj u jmislek rasek u suppost taqqas biex, u bdew Jew jgħu. isqof, tista' tgħid isqof ukoll. Jew isqof. Sa ċertu punt hekk tiġi. U- Jekk nkunu tekniċi. Tajb, preferi nkun mirqum. Preċis, ma nafil, u jitfa' idu u bella jitfa' u jiena men, tipo tefa' idi fuq rasi u ma ħassejt xejn ħlif li jekk mhux se naqgħod għannejk. Spiex ta' kulħadd waqgħu jien ma waqgħajtx. Spiex ta' it's gonna be awkward. So I fell. I was like, okay, I hope no one's filming this for posterity, but here I am saying it in the podcast. And I fell. Umbat eventualment spiex ta' da baqa jgħid li, tipo anka peress li jena I fell, da għalilna spiex ta' konvertejtu. U bqajna n-dialogu insomma fuq Kristu u mbagħad mort miegħu xi darbtej oħra. Mbagħad hemmhekk iltqajt ma' waħda. Jiġifieri jien għamilt karriera nesperimenta bil-Kristjaneżmu, għamilt xi sena. Fil-fatt anke meta ltqajt mal-mara, parti mill-arranġament kien li jekk trid tkun miegħi se jkollok taqbad din il-miġja Kristjana miegħi. U għamilt xi sena. Però men qatt ma ħassejt minn kelli vera xtaqt, għamilt xi sena vera nipprova u naqra l-Bibja. Għax kont mitluf, jena kont tifel vera mitluf, kont imqareb ħafna, kelli ħafna proklivitajiet u impulsività u vera xtaqt li għana jieġi da Kristu bħal met jgħidu li kulħadd salvani men, għanna ma jiex għandi inqas minn ħaddieħor, però qatt ma ġi men, qatt ma ġi. Issa, li rid ngħid fuq il-punt, intam il-punt, vera naħseb li importanti nissottolinjaw. Din l-idea ta' komunità li tilqak u tħobbok minkejja li ma tafekx. Sewa. U meta nħares lura lejn in-nies li kien ikunu hemm, daw ġeneralment kienu jkunu kif qed ngħid from minority groups. Li daw għajla kienu jsibu xi tip ta' koeżjoni soċjali fil-cosmopolitan town li kien London. Allora, nasib kienu jenaqdu hemmhekk kollha għandhom din il-ħtieġa. Mbagħad xi jiltaqgħu wieħed mal-ieħor biex tagħmel l-ewwel ikun hemm dal-glu. Qed ngħid ħafna bro. Tajt so. Qed ngħid ħafna. Ħanala, jiena naħseb li sempliċement dik il-kirba li wieħed ikun aċċettat fil-grupp, li jkun milquh, li jkun maħbub, li jkollu valur, li jkun kontribut. Huwa biżejjed biex inti tħossok dan il-mod fil-kuntest ta' komunità. Kristu le. Fimtek? Ħani għafem. All right. Għax il-bonet jgħab ktibliet, tajt ħafna l-naqa. Huwa FM argument kbir, ovvjament nistgħu nitlu fih kemm hemm bżonn għax imbagħad ovvjament kull komunità għandha l-prinċipji tagħha. Sewwa sa knisja li hija mibnija fuq struttura biblika, x'għandek tistenna li l-fqir jiġi trattat daqs lani, sewwa illi m'hemmx preferenzi, li kulħadd għandu l-istess dinjità, kulħadd għandu l-istess valur, mara u raġel kollha Alla jħobbhom imdaqs. Dawn huma kollha prinċipji li sa ċertu punt is-soċjetà għaċċana għalihom. Jekk inti għamilt l-ar ħaġa f'ħajtek, xorta għandek ċans u ħaqek ċans ieħor fil-ħajja. Dak huwa prinċipju Kristjan. Li inti ma taqtax qalbek mill-laqqas minn qattil ma jaqta' qalbu Kristu. Ġifieri hija komunità fejn kull bniedem ta' kull background ħajħossu mill-uħ. U għandu ċans biex jibda minn ġdid wara kollox, ġifieri għalhekk naħseb jiena dik il-ħaġa ħassejta ħafna. Mbagħad insomma jiena xtrajt il-Bibja bħalma inti u nnotajt illi kelli ġuħ sfrenat biex insir naf il-kelma tal-Alla. Qatt ma kelli dal-ġuħ qabel, jiena xi ħaġa nbidlet fija. Kif daqqa waħda jiena issa rid insir naf lill-Alla, qatt ma kien jinteressani essaġġ sewwa. Jiena kont focus fuq in-nifsi qabel mhux fuq Alla. F'daqqa waħda jsu l-perspettiva tal-ħajja tiegħi kollha bdiet tinbidel. Insomma, jiena bdejt naqra u mbagħad spjegaw li qalu li jekk inti tħoss li lest li tagħti ħajtek il-Kristu tista' titammet. U tammet insomma, tammet ta' adult kif issir il-mamudiet fil-Bibja insomma, u tammet u ħad gost u bdew jitolbu fuqi u vera jisni miexi fuq l-ilma letteralment. U mbagħad
ma jfissirx ma kellix challenges, għax challenges ġew, għax f'daqqa waħda issa jiena sirt naf li ħajti hija battalja spiritwali. Qabel jiena kont qiegħed fidlam ma nafx fejn jimmiexi. Imma meta rsaqt li id-dawl, fimt li hemm battalja fuq ħajti. U rrid nitgħallem kif niġġilidha u kif nirbaħha biex jiena nkun biex ngħix ta' rebbieħ. U bażikament bdejt neleb aktar pereżempju pornografija, bdejt ninnota li l-addiction tal-qitli pereżempju. L-addiction għal pornografija. Dak il-last li jiena kont skjaf tagħha, sewwa, u kont nħossni qabel ma bdejt din il-mixja, kont nħossni skjaf jien. Letteralment li qisni m'għandix awtorità fuq in-nifsi, isli jiena laqqas kapaċi naħkem li l-nifsi, daqshekk dajjef kont. Li għalija dik mhijiex ħajja vittorjuża li tgħix ta' skjaf. Allura oġobni x-xogħol li jiena nersaq lejn Kristu u nkun kapaċi nrażżan lil nnifsi. Dik għalija kienet xi ħaġa importanti għax meta kont skjaf ta' pornografija innotajt li kont ikun frustrat ħafna, naħtaf in-nies, bidwejjaq fuqi, ġifieri dawn kienu sintomi. Anyway, u bat kont qed naqra l-skrittura u bdejt wasalt għal skritturi fuq l-omosessualità. U jiena bqajt ċassat, għadxini, għad interessanti l-omosessualità jadnub, Rumani wieħed, l-ewwel Korintin, u għet naqra. U jiena qatt ma kont smajt ngħid il-verità l-komunità tiegħi Londra qatt ma kont smajthom jitkellmu fuq l-omosessualità. Aktar forsi kienu jippritkaw fil-maħabba Alla fuq il-grazzja. Le, ma kinux jafu le. Xorta kont insomma personali ħafna, privata ħafna. U insomma, u jiena isni ġiet il-biża Alla fuq hija tistra. Ma jiena allura naqa taħt kategorija ta' omosessuali, fajn Alla, ma sax nifhem. U jiena naħseb il-bibjat tajt għal dawk pereżempju l-ġiel illi ġast iridu jgerfxu biex jgħidu jgerfxu. Speċi, fimt? Ekka, imma jiena li għalli ħossa naturali, ma nara xi ħażin biha. Imma ma kontx konvent. Isni ħassejtni li qed nipprova niġġustifika l-imġiba tiegħi qatt ma ħan nagħmel. Jgerfxu ġifieri jkunu promisqui ma' Ġifieri mhux miġbudin lejn pereżempju raġel li mhux miġbud lejn raġel xorta jgerfex pereżempju, jew mara tagħmel l-istess ħaġa, fimt? Raġel mhux miġbud lejn raġel li xorta jmur ma' raġel. Eżatt. X'in il-motivazzjoni hemmhekk? Dal-affarijiet jeżistu, pereżempju raġel li jsiba diffiċli jsib mara li lesta tagħmel istess miegħu, isib pereżempju li gay community aktar promiscuous, allura dan għandu problema ta' self-confidence, allura imuġu l-gay community just biex ikollu esperjenza sessuali. Għadek kif għamilt statement u jimmaġna li l-gay community hija iktar promiscua. Jo tagħmel statement li l-gay community. Jiena tqajt ma' wieħed ġifieri Taljan li qalli li għandu kellu issa ħareġ minna ma kellu l-esperjenza li dan kien imur kellu x'jaqsam ma' riġiel omosessuali għax kien isiba diffiċli biex isib mara li lesta li tagħmel istess mingħajr ċertu commitment. Taf kif? Ma jagħmilx biex ta' automatikament il-komunità gay iktar promiskwa, sempliċement forsi u iktar attrajenti għal gays. Le, u jgħajtek, jien mux għetnajt, mux għet namel xie statement assolut għonek. Imma u kien jesperjenza ħabba il-mod. U insomma, nsejt fejkon sejr. Skużani, bro. Anka jena nsejt ħanamel parentesi fuq li għatten. Jena naħseb li, mela, jena ma neċċettax l-statement li tkun gay hija xi ħaġa ħażin. Dik għalija huwa hija analiżi inkorretta. Però il-parti li naħseb nistgħu nsibu xi kwalità ta' bil forsi ma nafx fuqha hija li jien ukoll kelli affarijiet li kont nistħili kelli, speċa li kont ukoll inħossni taħt il-jasar tax-xorb, pereżempju. Bħalma inti kont tħossok taħt il-jasar tal-pornografija. U eventualment libtu. U libt ħafna impulsivitajiet oħrajn ukoll. Il-mod li u tħossok powerless u tħossok dajef u inutli u diqat musejjer nexxieli u biex tħossok nemla ma ġem ġgant. Eżatt. Naqbel. Li umbat ġara għalija li inti titfittex. A higher purpose. Sewa. Issa inti dak il-higher purpose sibtu fi Kristu. Li inti rrid tissir għaddej
ta' Kristu li trid tisir Kristjan, allura trid tilħaq l-idea għal Kiena Kristjan. qatt imma. Qatt maritta, le, Hija xaġa li jisa ġrit warajja, mhux jiena ġrit warajja. Jena naħseb li l-tajtu. Du nistaw naddu għal nispiega issa jew nispiega għal. Imma jiena li hija kienet li eventualment jiena ħloqt din narrattiva msejsa fuq ideat sekolari speċta, però ma ideat antiki speċta li indbaħt. Li jiena tajjeb li per eżempju nidra li għal xuħut jiena l-qaddej. Minix il-bniedem dominanti, li sabiħ li taqdi. Eżatt. Li sabiħ li tkun bniedem solidali, li sabiħ tkun sinċir, tkun daw l-affarijiet kollha li fl-aħħar mill-aħħar jirriżultaw. Fik tkun komdu miegħek innifsek. Però ma essaċ ma sibtix fija nnifsi, ħloqt qisu din narrattiva barra minn John Mallija. Tfajta fl-immaġinazzjoni tiegħi qisha xi appoġġew il-fuq minni. U kull jum ta' ħajti għattajtu niprofa nilħaq dak l-appoġġew. Għadni sal-lum niprofa nasal semmek, ġviri minkejja li din it-triq battaj naf 8 snin ilu, 7 snin ilu, xorta sal-lum mbagħad iktar u iktar meta kelli tfal, iktar u iktar speċjalment nkun missier aqwa u daw l-affarijiet, daw l-idejat li jkunu ikbar minnek naħseb jgħinuk ħafna biex tipproġetta il-fallibilità li inti għal what I guess is called your higher self. Però ma naħsibx li mhux ma naħsibx ċert li l-Kristjaneżmu mhuwiex l-unika modija li waslek biex tilħaq dak lan. Fimtek, forsi kif qed tgħid int wieħed jista' jimprovja lilu nnifsu b'diversi modi, naqbel miegħek dak il-punt. Però ovvjament minn perspettiva tiegħi hemm ċerta fulfillment illi jiġi permezz ta' Ġesu biss. U nieqaf hemm. Imma x'inhu ma dal-fulfillment? Can you define it? Ifhimni, ħanasal għalija, ejja ngħidu ħanasal għalija b'dil konverzazzjoni, però naċċettaw, per eżempju, rrid jasal għalija, per eżempju, jiena per eżempju fil-Christian circles li kont fihom jiena bdejt nara nies jinħelsu minn spirti ħażina. Jien qatt ma kont rajthom fil-Knisja Kattolika u Malta s-saċ, fint? Imma li jinħelsu quddiem in-nies għalija kienet ċaġa xokkanti. Issa dan kien vera relax, dan il-pastor jew x'kien qed jitlob qed jgħid f'isem Ġesu Kristu itlaq, ġas sempliċi hekk u kważi kwiet kien u dil-mara kienet timmanifesta ġifieri spiritu hekk. Għattu wejja men, għatt ġifieri dal-affarijiet jeżistu sal-lum hekk jiena bdejt nipproċessa dal-affarijiet għadd ġifieri dak li hemm miktub fil-Bibja nistgħu nesperjenzaw illum u qed jiġi quddiem għajnejja, għalija kienet ċaġa tal-bliegħ, fint? Għax jiena rid nara, Ored, mux ħatajt li inti Tomas tara biex temmen, imma jena nemmen li Alla jridna nesperjenzaw. Aħna, il-bnida għandu bżon esperjenza ta' fidi, mux kunċett ta' fidi moħħu. Pero rekords ta' daw il-fenomeni li jettajt inti ta' nis li jkunu posseduti minn spiriti, u biex rekordjati biss fil-Kristjaneżmu, kif tirrikonċilja li per eżempju dawn l-affarijiet seħħu fil-fidi tal-Hindus, per eżempju. Għax hemm differenza bej l-ispirtu ħażin jimmanifesta u l-ispirtu ħażin joħroġ u jitkeċċa. So the difference between casting out of demons and the manifestation of demons. Per eżempju, aħna spiritu jista' jimmanifesta imma jibqa' fejnu, bażikament. Biex nifhemu. Imma perswas li jista' jiġi tipo xat li huwa Hindu prattikanti jgħidlek u fil-fatt aħna nkeċċuh u intom jibqa' hemm. Biex taf kif, there's people that are equally persuaded as you li mhumiex denominazzjoni tiegħek. Bażikament, ix-xitan qatt ma ħajkeċċi lilu nnifsu. Dak il-punt tagħna. Ġifieri l-unika ħaġa li tkeċċi x-xitan huwa d-dawl ta' Kristu. Ġifieri li tikollok il-Kristu fik biex tkeċċi x-xitan. Inkella inti m'għandekx ix-xitan ma jibżax mill-bniedem. Il-xitan jitwerwer bl-isem ta' Kristu biss. Ġifieri min għandu reazzjoni ħajja ma' Kristu u mbagħad isir teddida għadlam. U kull fejn id-dlam qed jopera, naturalment. Sewwa? Ġifieri
Rajt n-nissi fi u kol minn ċertu mart, proven ġifiri baqaw fejqa dejjem dal-isem ta' Ġesu. Najtista l-ura l-isem ta' Ġesu keċiċjaten, n-nissi fi mill-mart. Et nara li Ġesu vera għamil mewt li huwa ħaj u li et nara provi, mux kunċett li ma nistax nivalidax bl-ebda mod. Però perswas li taf ħafna stejjer ta' nies li per eżempju meta konna żgħar kienu jibgħatu n-nies Lurd u kienu jgħidu Lurd fi u n-nies u kien hemm nies li jirrapportaw morru fuq xarban kienu li mela jiena kont naf kelli xi kwalità ta' marda mort Lurd u fejjat, però perswas li 99% tal-uħud li jmorru Lurd jerġgħu jiġu lura bl-istess marda li telqu biha jekk mhux ara x'kunu ħadu kedda. Ismex ta' hemm affarijiet li huma biex hemm ħafna sfumaturi strambili. Għalija, per eżempju, enti titkellem ma' wieħed li għalih Lurd huwa posta idolatrija sfrenata. Għalija mhux post. Għal min imur Lurd fejn tmur int huwa posta mhux idolatrija ma' heresy. Ma nafx. Ereziji. Heresy, Ereziji. So fucking simple, bro. Ma tafx. Dik il-bibja. This is not the place to say it. Apologies. Isma, tal-Valletta Glass, bro. By the way, Valletta Glass, sponsors ta' dan il-program, il-lejn xanna, grazzi tal-komplu ta' appoġġjaw. Valletta Glass ilhom 52 sena fis-suq ta' ġiġ. Kamanna blu, l-lum, ma naqa. Kullim kien fejtara blu, Ija, ħna nazjonalisti patentjati. Allah ħares, mela. How do you come back from such a blasphemous moment? Nazjonalisti ovvijament għetnajt. So, insejt fej konna. Allora x'jamel, fis-sens, imma tifhem din il-contention kollha li teżisti il-barra minn nies agnostiċi u ateisti bħali. Bejn id-denominazzjonijiet, spiex ta' jiena Kristjanu mur Lurd u għalija dak huwa post ta' reverenza, eccetera, ta' ima. U inti għalik minu Kristjan kważi bħalek u jmur Lurd et tipparteċpa f'azzjonijiet għax inti hemm differenza John bejn tkun Kristjan tal-isem u tkun Kristjan li għandek verament esperjenza ġenwina ta' dak li nsejħu l-twelit mill-ġdid. In-nies mhux dejjem jiddixxennu differenza bejn wieħed li huwa bażikament ipokritu jew inkella tal-isem biss imma mhux vera għandu revelazzjoni tal-fidi u wieħed li vera qed jimxi fiha. Jiġifieri, ovvjament tgħidli ma tiġġudika inti siġra tarafa, siġra tajba tarafa mill-frott tagħha. Jekk siġra tagħmel frott tajba, tajjeb, taf li hija siġra tajba. Jiġifieri, meta tkun taf imma x'inhu frott tajjeb biex tkun se tiġġudika sew u tiddilja ma' Kristjan tal-isem jew Kristjan li vera għandu esperjenza ġenwina. Kristjan in ġenerali xebaw jitqatlu bejnietom. Tipo, sa reċentament ħafna kellek l-Irlanda u l-Ingilterra fej daw kienu jagħmlu massakru għax kellek il-Kattoliċi li qed jiġġieldu mal-Protestanti. Dawk mhux Kristjani, imma min jiddetta li mhux Kristjani? Matthew Grech. Il-frott, jekk inti Ġesu jgħidlek li toqtolu għadnub, mela jekk dawk qed jgħidu Kristjani joqtlu xulxin. Mela mhux Kristjani ħasra, għaliex tibqa' dejhom Kristjani. Fimt? Mela mbilli tajt. Kristu mhux jagħti ċans, somsa qed titlifni. Mela, Kristu jagħti ċans il kulħadd anke lil qattiela, imma daw li qatlu mhumiex Kristjani. Għax huma ma nidmux, tittindem l-ewwel. Mela daw imorru jqerru spiex ta' il-Kattoliċi ma nafx intom jekk għandkomx l-istess fakultà spiex ta' jistgħu jagħmlu fuck-up u mbagħad imorru għand il-qassis jgħidu l-isma' sorry man fuck-up. U Kristu jgħidlek no worries, as you were. Biex ta' dak huwa forma tal-indiema, fil-fatt jgħidu l-lat tal-indiema u xek. Il-ħaġa il-wejza tipo mitluf daqs tifel għandna. Il-ħaġa hija li ħafna nies, John, ma jistgħux jifhmu x'inhu Kristjaneżmu bibliku. Mela il-midneb x'inhu? Midneb kulħadd dineb, kulħadd waqa' mill-glorja tal-Alla. Issa jasal punt fajtek fejn tisma' xi ħadd jipritkalek fuq Ġesu, jgħidlek fuq Ġesu u jifhem li hu għandu l-ħażen fih. Jifhem li jekk ma jagħmilx deċiżjoni għal Alla f'ħajtu
dan mhux ħajsalva u ħajtlef ruħu. Sewwa. Mela irid jindem. X'jiġifieri tindem 180 degrees filli kont nażaq u nodos fil-ħmiġ u issa ħanażel li nħalli lil Alla jqaddisni. Mela nindem, sewwa ġifieri irid nammetti li qiegħed fil-ħażen. U nindem u ndur lejn Kristu u nagħtih ħajti. Issa jekk vera qed nemmen u għandi dik il-fidi ġenwina, jiena ħajkolli esperjenza ta' Kristu. Dan ħajġi jidħol ġo fija u ħajtini l-qawwa sewwa biex ngħix ħajja qaddisa. Ħadd ma jista' jgħix qaddis jekk ma jirċivix l-għajnuna tal-Spiritu Santu. Mela dik hija l-esperjenza tal-konverżjoni, hija l-esperjenza li lilek tagħmlek Kristjan. Sewwa? Inti kol ma titkellem dwar huma, mela, noħdu l-esperjenza tiegħi. Jiena ħaresti ħajti indimt, għad din hija ħajja li ma nixtiex. Issa, xtaqt xi ħaġa tifdini, sewwa, u biex ovvjament jiena imbiddel ħajti u ngħix ħajja differenti minn dik li ma nixtiex. U irnexxieli. U dil-eżelerazzjoni li probabbli inti tħossa ta' kuljum ta' xi ħadd li iħares mnejn beda. U mbagħad jara fil-valuri li ħaddan u mhux ħaddanhom biss imma jipprattikhom kuljum mat-tfal tiegħu mal-familja tiegħu mal-proxmu fuq ix-xogħol miegħu innifsu. U hija mela tħossa dik l-eżelerazzjoni. Jien għamilt ħabta, jkunu 3 ta' filgħodu nistembaħ ngħid għadu ma sebaħx Madonna. Biex ta' very charged, and I'm still very charged about life, ġifieri. Però biex u jiena nħoss li tipo pjuttost nusanek qawwa tajjeb għax biex ta' naqa eżaġerata. Però jiena nħoss li ngħix ħajja retta ħafna ma' sħabi rett ħafna, ma' meta nagħmel negozju rett ħafna, eċetera, eċetera. Ma kellix bżonn il-Kristu, kelli bżonn naraf li dik ħatwassalni għal ħajja u ħajja serena, ħajja ta' ħafna sodisfazzjoni, eċetera, eċetera. Però kull ma kelli nagħmelu li noħloq fizzjoni f'moħħi ta' John li kien għadu ma jeżistix u bil-mod nixtar kif ħanasal biex nilħaq dik il-forma ta' moħħi. U jien naħseb intom tagħmluha bi Kristu, ġifieri intom tħarsu lejn Kristu tgħidu dak l-ideal u jgħix bħal Kristu. Il-ħaġa li the good news won't make sense without the bad news. Issa, jekk inti ma tistax tifhem il-ħażen li jgħix ġewwa fik bħala bniedem, ma tistax tara fil-bżonn tiegħek tal-Ġesu. Inti x'tanbih il-Ġesu jekk inti ma tifhimx kemm għandek bżonnu. Fint? Jekk inti ma tifhimx id-dlam li hemm. Ma dal-ħażen kif jimmanifesta ruħu? Di natura. By nature, by default. Fint? Hija dik in-natura li aħna skjavi tagħha bħala bnedmin. Sewwa, ġifieri kulħadd jaf li hu mhux perfett. Sewwa? Li hu jonqos b'ħafna u b'diversi modi. Ġifieri sa ċertu punt ma nistawx narfu l-bżonn ta' Ġesu jekk ma nifmux id-dnuq dak li aħna sejħu l-dnuq ovvjament. Kristu li pereżempju, x'istajtini? L-aqwa rigal. Kemm nissottonja li jien applikajt għamilt sena napplika u ma tipo spjega li għal. Efem, il-bniedem irid ikun jaf minn fejn ġej, fejn hu sejjer wara l-mewt u x'inhu l-iskop tal-ħajja. Ġesu jista' jagħtik daw it-tliet affarijiet. Erġa' artikolhom? X'inhu ma tliet affarijiet? Jgħinek tkun tifhem minn fejn ġej, fejn inti sejjer wara l-mewt, u x'inhu l-iskop tal-ħajja tiegħek. Mhux taħseb int li hu l-iskop, x'inhu l-iskop li għalih hu ħalqek li hija differenti. Għax ħafna nies jaħsbu li sabu l-iskop ta' ħajjithom, u mbagħad jersqu lejn Kristu u jsiru jafu li kien hemm ħafna aktar lesta l-ħajja tagħhom milli fil-fatt esperjenzaw s'issa. Pereżempju jiena qabel ħsibt li jekk jiena ma nilħaqx il-karriera tiegħi bħala kantant u l-ambizzjoni kollha tiegħi, jien x'ħajġri li ħanaqa' f'depression għax ma lħaqx il-goals tiegħi. Why is depression you? Għax mbagħad Kristu sabni. Għax kieku. Imma kellek depression qabel ma Kristu sabek? Kont nibża ħafna mill-futur, kont nibża ngħid istramma jiena
għalija l-ambizzjoni li tfajt fuq ħajti hija naqa kbira mhux ħażin, tipo rrid nkun bħal Justin Timberlake, whatever. Tipo it's quite a big goal. Nixtieq ħafna nħoss li l-kuntentezza tiegħi u l-ferħ tiegħi hija bbażata fuq li jiena nilħaq dik il-mira. Imma jekk ma nilħaqix li hija possibilità ejja nkun realistiku. Pereżempju, hekk konna ngħidlek iż-żmien. Jiena ġifieri qed nidolizza il-karriera tiegħi b'dak il-mod li jekk ma nilħaqix imbagħad ħankun depressed, fimta? Ġifieri affajt bħal daw, dak fuq l-iskop. Ovvjament, Kristu jtik il-ħajja ta' dejjem, pereżempju. Però ma tintebax kemm tista' tkun perikoluża dik il-ħaġa. Fis-sens li hemm ħafna nies fid-dinja li forsi lum il-ġurnata mhumiex Kristjani li jemnu li Alla tagħhom skop. Sewa, li jemnu daqshekk imma di internalizzati jmur jorqdu magħha kuljum jgħidu jiena daqs Matthew nemmen li Alla batni fid-dinja biex il-ġimgħa d-dieħla norbod bomba ma' sidri u mmur nisplodi xeba tfal fi skola, ħalli mbagħad jien ikolli 40 verġni u Alla jippremjani. Is-sekwenza mhux hekk, Alla jippremjani u 40 verġni. 72. Imma tifhem kemm tista' tkun perikoluża dik il-ħaġa u kemm hi suġġettiva. Għax bħalma inti tħoss din il-ħaġa, inti tħossa, le vera. Imma inti għadek kemm ikkumparajt Kristu ma' l-Iżlam. U xek, qed nifheksu. Le, jiena qed ngħid li meta wieħed jiġi maħkum b'idejat reliġjużi jista' jagħmel ħafna atroċitajiet. U bl-istorja tal-Kristjaneżmu mhijiex ħafna qwa minn tal-Islam reċenti. Għax il-nies il-kunċett tagħhom ta' Kristjaneżmu huwa wieħed istituzzjonali. Xiri huma meta jaħsbu fil-Kristjaneżmu jaħsbu fuq kampnari, fuq binjiet, fuq rikkezzi, dak mhux Kristjaneżmu għalija, fimt? Ġifieri in-nies iridu jinżaw il-perception li għandhom fuq il-Kristjaneżmu għax hija waħda falsa, hija waħda ipokrita, hija waħda li ġabet għajpa l-isem ta' Alla u li jiena ma rridx ikollix naqsam magħha. Fimt? Tantu hekk illi jiena m'għadniex nidentifika skont tradizzjoni li fiha mrobbijina, fimti? Għax jiena għalija ma rridx jiena ma tqajtx ma' Kristu ħaj f'dak l-ambidu, sa mhux qed ngħid illi m'hemm ħadd li għandu fidi ġenwina. M'hemm ħadd ieħor li jgħid li inti m'għandekx raġun fis-sens. This is an endless game of le ta' il-Kristjaneżmu tiegħi tajjeb, u inti tgħid li le ta' il-Kristjaneżmu tiegħi tajjeb u for all intents and purposes ma tantx hemm resoluzzjoni. Għax inti qed tgħid orajt, mela jien niġġudikaw lil dawn l-uħud mill-frott tagħhom. Però jekk dan pereżempju għall-argument jekk dan il-frott tagħhom huwa jien naf qtil fis-sens li l-Alla tal-Antik Testament kemm il-darba ħeġġeġ lill-poplu tiegħu biex jikkommetti qtil biex taf faċli li jiena naqra l-Bibja u li nieħu minnha hi li tajjeb għandi noqtol għax dawn huma l-għadu ta' Kristu għax jiena konvinċejt ruħi li dawn in-nies tal-naħa l-oħra huma b'xi mod ta' teddida l-fidi Kristjana kif kienu jaħsbu pereżempju il-kavallieri, ma tlaqna nirradikawhom. Orrejt, ma nisa tfal l-istess kunċett Ġon japplika għal kull sistema ta' twemmin oħra. Jiena nista' naqra magazin tal-psikoloġija u nifmu mhux eżatt bro. B'interpretazzjoni u noħloq teoloġija li nifsi. Tant mhux hekk bro li meta ġejt biex to prove your point. L-ewwel ħaġa li għamilt inti għad li Science Mag qed jgħidha di għalfej. Għax Science Mag is part of a community, the scientific community that does experiments that create measurable results that are replicable, right? This is very different from religion, where religion preaches dogma as an absolute. Science preaches doubt as the prime fuel and skepticism as the prime fuel for itself. Alright, mela pause. Għaliex doubt? Għaliex mela diġà inti tajt li x-xjenza qed tiffoka
fuq il-Kristjaneżmu, ġifieri għaliex qed tipponta l-Kristjaneżmu? Le. Għaliex The doubt is not about Christianity. Maybe I didn't articulate Okay. that well. The doubt is, if I'm a scientist, the coolest thing that a scientist will say, għalfej li bl-Inglis, nasu l-whisky. L-iktar ħaġa li xjentist ħob jgħid u tipo, minix ċerta fuq għadi, ħan iċċekkja waħda. Al-kontrarju, tal-fidi, ta' kwalunkwe reliġjon li rridu jtuk did-dogma u din id-dogma ma tiġġeddiċ, ma tinnegozjaħiex, ma tikkritikaħiex u jekk naslu f'punt fejn din id-dogma u il-loġika ma jibqawx kongruenti, mela f'dak il-punt hemmhekk inti trid tiddivorzja ruħek mill-loġika u tapplika il-prinċipju tal-fidi. Sewa ġifieri hawnhekk waħda mill-liprem fakultajiet, jekk mhux liprem fakultà li jekk hemm Alla ħalli tajilna, irridu ndivorzjaw ruħha u nħallu fidej id-dogma. Il-kontrarju, il-xjenza hija l-kontrarju ta' da għalfejn ix-xjenza il-ħin kollu tiġġedded. Ma inti isek twassal il-messaġġ li jekk inti bniedem xjentifiku m'għandekx reliġjon u inti free from religion. Le, mhux qed Imma ngħid. Li huma biex nispjega żewġ modes of thinking differenti ħafna. Ma nixtieq nagħmilha ċara li m'hawnx bniedem wieħed li huwa ħieles minn xi forma ta' reliġjon. Naqbel. Għax għandhom ħafna li jpenġuha jekk inti Kristjan, inti reliġjuż. Fent biex mal-ewwel ipoġġuk ġagaxxa. Inti jekk inti postmodernist jew whatever, jew secular humanist, inti reliġjuż. Imma define religion. Musulman fundamentalist, femta? Saġertu punt. Imma Sa in your ċertu own way. punt. Però ovvjament m'intix daqshekk danneġġanti għal-bqija tas-soċjetà. Let's define definizjoni tal-kunċett ta' reliġjon. U Madonna, da suppost l-ewwel chapter għadna nduru il-reliġjon għalija huwa sistema ta' twemmin li inti tinternalizza u kważi binar ma taf tuża biex taġixxi fid-dinja. Sewa, issa dik is-sistema ta' twemmin taf tkun ġejja imnisla minn reliġjon organizzat, però wkoll taf tiġi mill-postmodernizmu, pereżempju, jew taf tiġi mill-ateizmu li jgħidlek naf jew minn nihilizmu, xi importanti xala bibi u tgħix b'dak il-mod. Jiġifieri, kulħadd għandu xi kwalità ta' reliġjon, but what is religion is like things that I do unthinkingly based on a belief system I've internalized. Għatta bil-Malti, għatta bil-Inglis, għal-fejma. Imma. ħaġa jiena ma nistax għalija meta jgħiduha, iddaħħalx reliġjon fil-politika, jiena nibqajk. Tipo, int bis-serjetà. X'finit tajd li hemm xi politika li hija ħilsa minn xi forma ta' reliġjon? Dik hija kitba faħxija. Jien naħseb l-imbagħad. Kull politika, kull leġiżlazzjoni qed timponi xi forma ta' moralità u dik ma nistgħux naħarbu minnha. Li jkunu qed ifissru hija aħna ma rridux ġesu tiegħek pereżempju f'każ tiegħi fil-politika. Imma ma jfissirx li huma m'għandhomx reliġjon tagħhom għax xi ħaġa qed javvanzaw żgur. X'qed javvanzaw? L-idea li Alla ma jeżistix, l-idea li soprannaturali ma jeżistix u l-idea li aħna ma nix bżonn il-Alla biex inkunu nafu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Dik ir-reliġjon għandha isem u qed javvanzaw lilha. Pereżempju. Inti qed tadvoka ġifieri għal xiex, żwieġ bil-ġdid bejn l-Istat u l-reġjoni Kristjana, f'utopja li kieku inti tkun Prim Ministru ġifieri. Timmaġinani? Jinnaf, men. Tridni, bro. Kellna erba' ferm. Mela, imma, lura lej il-Kristjaneżmu flok id-dafaxxi. Li kieku inti tkun Prim Ministru, biex terġa' żewweġ il-politika mal-Kristjaneżmu? Jiena nemmen li s-soċjetà u l-istabilità li kellna fis-soċjetà mingħajr ma lanqas biss nintebħu u nindunaw il-pedament kien mfassal fuq il-kelma tal-Alla għal ħafna snin. U hija raġuni għaliex kellna ċertu ammont ta' stabilità ta' suċċess bħala soċjetà u dan mhux Malta biss imma fl-Ewropa in ġenerali, Western nations. Ovvjament, meta tibdel il-pedament qed
toħloq sistema ġdida. Jien naħseb jekk tieħu pereżempju riċerka u xjenza, whatever, naraw pereżempju li familja bej raġel u mara fi żwieġ kif għalija speċi advocates, ma kif tajda bil-Malti, tadvoka il-Kristjaneżmu, għandha l-aqwa riżultati fis-soċjetà. Sowa, għaliex għax għandek kunċett ta' fedeltà, kunċett ta' commitment, għandek protezzjoni, għandek accountability, Stabilità, eċetera, għandek li tieħu il-vulnerabbli u tfal, u dak il-pattern xej u ħadd ma jista' jkompeti miegħu. U għal-aqwa s-soċjetà, per eżempju. Issa dak huwa pedament tajjeb. Bħalu hemm affarijiet oħrajn, pereżempju li inti tkun kapaċi tistenna qabel ma. Però ċina, pereżempju, li huma Shinto Buddhist, ukoll ħadnu l-prinċi, l-Ġappuniżi Shinto Buddhist. Għennuna ta' xej ma tinsib minn għandaj bun. Iċ-Ċiniżi li huma għajdi xinu huma bon. Le, huma kristjani, huma għandu xi kwalità ta' reliġjon ukoll. Jemnu ħafna fil-kunċett tal-familja, per eżempju, ma kellhomx bżonn. Jiena naqbel miegħek, ġifieri li il-Kristjaneżmu kellu impatt importanti fuq kif sawwarna is-soċjetà tagħna u anka forsi minkejja li kien hemm ukoll ġifieri influenzi politiċi biex ikollok inti raġel u mara u tfal eċetera, speċa kien hemm da il-valur tal-ħajja pereżempju ta' tfal qabel ma jitwildu kontra l-abort. Kemm nikkonkludi dal-punt. Speċa naqbel miegħek li l-Kristjaneżmu fuq ħafna bnadi għenna biex ikollna din narrativa prevalenti fil-punent li għenitna jkollna ħafna iktar stabilità, paċi, eċetera. Però fiċ-Ċina ukoll għandhom preġu kbir għal-nuclear family li qed tagħmel aċċenn għalih inti. Għalija, biex ikun hemm dejjem evoluzzjoni tan-narrattiva kif narajjen l-istorja li preċeda l-Kristjaneżmu speċta qabel ma kellek il-monoteist u għawek issa vera qed mur f'konfini speċta li minix daqshekk komdu fihom sewwa. Però nara din il-transmuting kontinu, jisu qegħdin fuq kontinuum ta' narrattiva li tinformana minn aħna u b'konsegwenza kif għandna nġibu ruħna. U il-fatt li konna Kristjani għenetna ħafna, però issa nħoss li gradwajna minn hemmhekk li nistgħu nieħdu l-affarijiet tajbin li għallimna l-Kristjaneżmu. Gradwajna żgur. Jien naħseb banna triq tan-niżla, Ġwan. Għalfej tajtek, xinu ma lik l-indicators ta' fis-sens? Meta konna purament Kristjani, fid-Dark Ages, tipo dak konna għana naħar un-nisa fil-pjazza ta' għax kien ikollhom għattu siswed spiex ta' jew għax jiena għandna konni fanzja qbad tela sorma ta' tnidaqqa ta' ħarta mortant l-inkwizitur, tal-isma dak dik naħseb saħħara ta' mbagħad noqgħod nitpaxxa nara tinħaraq fil-misra. Imma meta l-Kristjaneżmu kien daqshekk imżewweġ mal-Istat kellna dik il-problema. Issa li qed ngħidu li jiena minkejja daw il-problemi kollha li għandna spiex ta' daw mela m'hemmx ħafna konflitti soċjali, eċetera, però u hemm il-problema tal-konsumerizmu, eċetera. Però jiena u di kontradixxini kważi kull min jiġi fuq il-podcast, jiena nħoss li storikament meta inti tħares lejn l-affarijiet oġġettivament jinnaf kemm hawn bwerer fil-punent, kemm hawn nies bil-ġuħ, faqar, kemm hawn mart, kemm hawn daw l-indicators kollha fuq kollha. Sena wara sena timmorru aħjar, forsi dis-sena tal-mart problematika ħabba l-Covid, ma però il-len minn fenomenu li ma tistax biex tipprevedih, qegħdin immorru aħjar u naħseb parti minna hija li għandna sisin Kristjani, però dawk is-sisin Kristjani inħoss li jista' jkun hemm improvement fuqhom. Mela, ħanagħmel xi ħaġa li hija pjuttost televiżeska għadni kif bastardajt, kellem għalli ma tiżdix.
trid tirrispondi din il-ħaġa mbagħad ngħaddu forsi xi darba għal parti li mista Ekku, il-konverzazzjoni. Inti saqsejtni għaliex taħseb li qbadna triq tan-niżla, sewwa. Naħseb il-kunċett ta' prostituzzjoni, il-valur tal-mara li jinħeġġuha biex tbieħ li nfisha b'dak il-mod u tpoġġi li nfisha f'sistema ta' periklu, għandek il-valur tal-ħajja kif qed jonqos u ndaħlu l-idea li pereżempju inti tażel li ma tarbija żomm, li ma tarbija teħles minna, għandek issa l-influenza tal-kannabis, l-impatt tagħha fuq setturi differenti fis-soċjetà, inkluż setturi professjonali fejn jirrikjedi li tkun sober, per eżempju, u li tkun tal-affari tiegħek u li ma tkunx imtektek bil-Malti għax hija professjoni serja. U biex inti tieħu xi joint 10 minuti qabel ma tkun maġistrat jew whatever. Xri l-impatt xri l-istess maġistrati, sorry, le mhux nirrispondi, kompli inti bro. Isu il-konsegwenzi long term mhux qed nifhmuhom kompletament anke pereżempju li babasna l-familja. Il-Malti m'għandux idea x'inhu jagħmel meta jagħti definizzjoni ġdida għall-familja. Jiġifieri għada pitada John, hawn Malta garantita nibqgħu mexjin kif aħna mexjin, ikun hawn żwieġ bejn 3 persuni. Ġiex tirġiel u mara, ġiex nisa u raġel. U tax ħajdulek love is love, mhux xorta mħabba. So għalfejn oġġettivament problematika. Jiena meħed biex nirrispondik, imma ħankomplu l-konverzazzjoni u ħankun disciplinat, l-boni taris li tipo għamillu zopri xala bibi. Mela, qabel ma nadu għal-fazi li miss Derek 9986645, biex kem hop nittajpja dak id-number ekkum bat jibat li 7 steaks. Għal kull xorta ta' laħam tal-ħġib. Mela, kien hemm xi avveniment f'ħajtek għajr dik is-sitwazzjoni tal-playground li jena nħoss li ovvjament b'xi mod affettwatek li spiex ta' daw ir-redikola u kont ħassejtek umiljat. Kien waqt li kont fi dinja omosessuali kien hemm xi avveniment partikolari fejn inti ħassejtek b'xi mod abbużat, jew umiljat, jew b'xi mod iddegradat. Ngħidlek il-verità, forsi jrid ikolli naqkoraġġ biex ngħidha, però lanqas l-intimità sesswali moġbitni. Fis-sens li kif nista' ngħidha, li inti s-sess tabbinaħ mal-uġieħ, ifhimni. Għalija kienet xi ħaġa degradanti ħafna u li vera ma kontx miftuħ għalija, per eżempju, u kont inħoss li hemm xi ħaġa li vera fija nfisha mhux organika, mhux autentika u mhux naturali. Daw ħsieb tiegħi mhux qed nimponi fuq ħadd ieħor, jiena pproċessajta b'dak il-mod dik l-esperjenza tiegħi. Ġifieri int kont assoġġettat għal uġieħ li m'għoġbokx, qed nifhmek sew. Però daw in-nies li jħobbu jweġġaw lil ħadd ieħor jew jħobbu jweġġaw manfushom waqt is-sess mhumiex esklusivi għall-omosessuali, Imma jista' jkun li inti tipo din l-esperjenza vera dejqitek. Apparti li kelli wkoll sibt mhux l-ar, imma l-inqas forma ta' gay kongruenti miegħek li werritek mid-dinja tal-gays għal dejjem. Le, ma kellix xi esperjenza ħarxa b'dak il-mod ta'. Però anka pereżempju il-biża tal-STDs, pereżempju x'naf li sallum il-ġurnata, pereżempju 2/3 tal-każijiet tal-HIV huma ġifieri minn joħorġu mill-omosessualità. Sa di dawn huma tobba. Is that an actual statistic? Ġiri dawn huma tista' ssiba fuq YouTube top doctors tal-HIV li huma nfushom huma ġifieri f'sens omosessuali, fehmtu jammetu huma stess. U di fittix tal-lum biex nkun ċert li għax ħaġa riċenti da. Ġifieri kelli wkoll dik il-biża ta' mart u hekk fimt li kont naf li sa ċertu punt hemm ukoll dik il-ħsara li tista' ssir lill-ġism eċetera. So ħafna affarijiet li
Ara, bażikament jiena meta jiena fimt ħaġa sew meta qrajt il-Bibja, jiena fittix id-definition ta' homosexuality fil-Bibja. Għax jiena nħobb nfittex il-kelma eżatta x'laqas it-translations ma nafda. Fittix ta' bi-Grik u fimt li l-omosessualità fil-Bibja mhijiex feeling imma hija prattika. Ġifieri irrelevanti inti x'jogħġbok u lej xiex inti miġbut. Irrelevanti għax jekk ikollok x'taqsam sesswalment ma' persuna tal-istess sess, inti tikkommetti l-omosessualità. Ġifieri hawnhekk huwa kunċett importanti ħafna fejn biblikament l-omosessualità mhijiex feeling imma hija prattika. Il-prattika omosessuali. Maħsibijiet omosessuali huma wkoll xi ħaġa spiex. Le, żgur. Ġifieri il-punt hu li inti jekk inti pereżempju għandek ġibdiet lej persuni tal-istess sess, imma inti ma taġixxix fuqhom, Alla ma jarakx omosessuali. Ġifieri, Alla mhux ħeġi fuq jgħidlek inti gay bħalma tagħmel is-soċjetà issa. Di importanti ħafna għax jiena meta fimta qatt wow. Issu wkoll ma għandna sew l-ewwel jagħmlek gay. Umbagħad jgħidlek inti gay. Għandna ma nafx għamilt bro. Il-konverzazzjoni li kellna qabel armejta, bro. Jiġifieri. Aħna għadna li il-ġenetika. Tagħmel 25% hija imma il-ġenetika waħedha mhix biżejjed biex tiddetermina l-orjentazzjoni sesswali tiegħek. Hija imma jiena sa fejn fien intom temnu li Alla omnipotenti. Iva jew le. Iva. Huwa jew le. Iva, kategorikament. Kategorikament omnipotenti, ġifieri u tak. Kemm il-ġeni u anke jiena pereżempju meta nikteb play, jew ma niktebx plays man, jien nikteb x'nikteb series. Ma nikteb x'ma tiktibx int, x'ma tiktibx. Ċekkijiet apparentament. Le, kulħadd imħalla sewġu. Fej kont. Alla tak il-ġeni. So huwa responsabbli għal-ġeni tiegħek. Però jien meta nikteb xena nikteb il-kulħadd spiex se jagħmel kulħadd. Tipo daħedlu hekk imbagħad daħed ta' pon, imbagħad daħeru bom, u qed inti x'għattilhom inti the environmental factors. Sewa. Ġieri jiena bħala screenwriter karattri fit-tizzi daħraqtin qed nassumi li Alla omniscienti, omnipotenti, eċetera. Qiegħed jagħmel l-istess bħajjitna skont,kom, ġifieri dawk l-environmental factors li jeżistu ma feġġewx minn imkien, Alla tefaħħom hemm. Ġifieri il-proċess li għaddejt minnu, kemm tal-ġeni u kemm tal-iżvilupp, Alla għaddejt minnu biex imbagħad għamlek gay. Alla ħares imbagħad fl-aħħar ta' dan il-proċess u ta' dan il-ġeni li tefa' ġo fik, jipponta subaħ lejk meta hu kien dak li kien l-awtur. Issa inti hawnhekk qed tmiss fuq il-kunċett ta' predetermination li mhux ħafna nies jistgħu jifhmuh. Hemm ġiex aspetti tal-ħajja, hemm is-sovranità tal-Alla li qed titkellem dwarha inti. Imma mbagħad hemm aspett ta' free will fejn aħna verament qed nagħmlu deċiżjonijiet konxi u volontari u tnejn jaħdmu flimkien. Inti rrid tkun gay? Kif? Inti rrid tkun gay? Le. Ġifieri int ma mmilx għażliet volontarji u konxi. Inti spiċċajt tħossok miġbut lejn l-irġiel, ma stembax fil-waqt. Però mela, issa da importanti tajt inti. Jiena ma kellix għażla fuq il-ġibdiet tiegħi sa ċertu punt ħanaqbel miegħek fuqha, però għandi għażla. Jiena fint illi għandi għażla dwar dak li nagħmel b'daw il-ġibdiet. Issa jiena nixtieq li meta kont teenager xi ħadd ġi fuqi jgħidli isma' inti taf li għandek għażla li m'għandekx għalfejn tkun vittma ta' daw il-ġibdiet li inti qed tħoss. Fimt? Għax jiena ma tħallx fl-omosessualità għax ritta. Jiena tħalt fiha għax ħsibt illi biex jiena ngħix kuntent, dak l-unika mod ta' kif nista' ngħix kuntent. Għax is-soċjetà ma tatnix option A u option B. Kun ma qaluli jekk inti tħossok hekk, mela inti issa sirt hekk u biex tkun kuntent titmur f'dik id-direzzjoni. Mentri jiena mbagħad meta fimt li għandi għażla, qatt mela jekk jiena għandi għażla u jiena dil ħaġa ma rridix, mela 1+1 nista' nagħżel li mmur f'direzzjoni oħra. U meta fimta isu kelli toqlamen illi ħarġet minn ġo ġismi. U għat illallu ġifieri jiena laqqas biss għandi bżonn noqgħod xi darba niffaċċallhom il-missier noqgħod ngħidilhom jiena hekk u hekk. Għax jiena issa fimt
min jien. Ġifieri sa ċertu punt nista' ngħid li ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla enitni insib l-identità ta' raġel li jiena dejjem xtaqt. Issa mhux qed ngħid li ħadd ieħor inqas raġel whatever, jiena qed ngħid nitkellem għalija nnifsi, qed ngħid ir-raġel li dejjem xtaqt inkun, li dejjem kien attakkat mill forsi ħbieb ta' madwari whatever, sibtu u irrid inkun dan ir-raġel. Sewwa, irrid nesplora l-identità eterosessuali tiegħi bħala raġel. U ma rrid ħadd jgħidli li jiena mqarraq, li jiena m'iniex konsistenti minn nifsi, għax huma ma jistgħux jitkellmu għalija nnifsi, għax jiena naf x'esperjenzajt, jiena naf min jiena rrid inkun u bħal xirrid nidentifika bażikament. Mela, l-ewwel bdejna ngħidu, naħseb l-iktar ħaġa li qbilna fuqha li l-Kristjaneżmu kellu kontribut li l-moralità kollettiva tal-ponent għax għandu ħafna regoli li jagħmlu sens. X'inhu intrinsikament ħażin fl-idea li tkun gay? Għalfejn Alla ma mela ddejqu qegħdin f'soċjetà fejn aħna neżaltaw ħafna dak li tħoss. Li dak li tħoss isir l-identità tiegħek. Mela bħal pereżempju tħossok miġbud ħafna li Alla u ssir Kristjan. Pereżempju, stenna, ħanuża eżempju ieħor li huwa aktar relevanti għal dak li fuq is-suġġett li qed nitkellmu dwaru. Jiena jekk jiena kelli kont nistragli daw il-ġibdiet lejn l-istess sess, jiena bażikament qalu li inti m'għandekx ċans biex tkun eterosessuali, hemm xi ħaġa ħażina bil-mod ta' kif qed tidentifika inti u issa millum qudiem jekk tgħix kontent u tever tajt li inti gay u tever. Issa jiena għażilt rotta differenti qatt stenna le. Jiena mbilli għandi daw il-ġibdiet ma jfissirx li jiena m'għandix ċans biex inkun eterosessuali jew li hemm xi ħaġa ħażina bl-identità tiegħi u issa rrid nieħu identità ġdida ta' gay. Jekk jiena ma rridix, fimt? Jiġifieri malfejn ma tridix, fis-sens. Inti għatli li le ma tlix naħseb, ħansaqsik. Inti minn mindu skoprejt li inti gay. Sorry, fis-sens. Mindu minefield. Minn mindu skoprejt li inti miġbut lej l-irġiel. Sa meta sibt il-Kristu, Kristu għenek b'xi mod teleb, un bat speċa nartikolaw xi tfisser teleb. Dawn il-ġibdiet. Inti xtaqt li tkun gay, jew dejjem għat, kemm nixtieq li minix, dejjem ċħatta dil-ħaġa. Ifimni, jiena nemmen li jiena imxejt mal-kurrent John. Jiena mxejt skont l-unika ħaġa li kont naf dak iż-żmien. L-unika ħaġa li kont naf hija lek inti tħossok hekk, mela inti hekk u tittamel hekk. Imma minkejja kultant inti sorry, tintawal. Imma minkejja li inti tħossok hekk u trid tagħmel hekk. Iktar fil-fond minn dak il-ħsieb huwa jiena hekk u dil-ħaġa toġobni u ma toġobnix. Alright, proset, mela. Qabel ma kelli l-esperjenza ta' Kristu, jiena kienet toġobni dik il-ħaġa u qatt ma immaġinajt li nbiddilha. Fimt, mbagħad la qisni intbaħt bil-ġibdiet tiegħi u da, mela jiena rrid immur f'dik id-direzzjoni. Ġvidejn kont komdu bil-fatt li inti qed tmur ma' irġiel, qed toħroġ ma' irġiel oħra. Ma tantx kont komdu, ħanajdlek u kif naf. Kieku kont komdu, kont immur fuq minn missieri u nkellimhom u ngħidilhom pa, jiena qed nħossek hekk u hekk da. Imma dejjem ħbejta. Għaliex ħbejta? Sinjal illi jiena kont skomdu minn nifsi. Kont tibżalli jomok, speċa meta kont dik ix-xena kont tara f'moħħok. X'kont taħseb li kien se jkun il-ġudizzju tal-ġenituri? Nemmen li kienu ħaj jaċċettawni jħobbuni għax ġej minn familja diċenti ħafna. U missieri wkoll ta' ċertu professjoni, allura nemmen peress li ħadem ukoll barra minn Malta ħafna snin m'għandux mentalità magħluqa. Ġifieri jiena kont naf li ħaniġi mill-ħuħ. Però xorta waħda ma għamiltix. Għalija kienet xi ħaġa skomda u għalhekk jiena meta nħares lura ngħid imma jiena xorta qisni ma ridtiex dik il-ħaġa x'kieku rrid niċċelebraħħa kont
najda l-familja tiegħi, fint? Allura kien hemm inkongruenza hemmhekk ukoll. Nemmen jiena ħanejtek. Minn fej ġejja, masta, dil-biża, minn fej, x'inhi żerrija mnejn ix-xettel din il-biża li tistqar ma' niesek li inti. Ħanajlek, jiena nemmen li there is such a thing as a norm in society. Right? Nemmen issa ħanajdu ma minn fejn inti ġej trenjat fuq din in-norma. Jiena nemmen li n-natura turina li hemm ċertu ordni. Issa għaw min joqgħod jaqbada fuq il-klip għax il-klip jagħmlu hekk u għax il-papri jagħmlu hekk. Għax fin-natura żgur il-varjant tal-omosessuali huwa pjuttost prevalenti. ċerti nies mbagħad jippretendu li issa waħda il-klip għandhom jalmuna lezzjonijiet fuq sesswalità li hija xi ħaġa assurda li ma naqbilx magħha. Ma wejja bdu qed tibbanalizzat, qed tistromen. Jiena naħseb li qed jgħidulek hu li isma' fil-fatt illum kienet kollu konverzazzjoni ma' xi ħadd li kien gej qabel ma tqajt miegħek biex saqsih fuq l-esperjenza tiegħek. U bat li l-jum x'ismu video ta' żewġ iljuni irġiel jagħmlu spiex tali pjuttost u kienu vera ħelwin, tipo ma kienux aggressivi ma xuxin jilabu għek jisom zewġ. Et niddevja imma li naħseb li kunu għet jiridu jgħidu f'dak il-punt huwa li isma di ħaġa naturali, tanti naturali li anka l-juni, l-papri, x-xadini, eccetera jgħamluha. Speċa li miex social construct. Li jkunu għet jgħamlu fl-istess nifs, John. Daw qed jikkumparaw lilhom infushom mal-annimali. Li aħna hu fil-fatt minn xem differenza bejni u ċimpanzi għandna par chromosomes. 1%. It's a pair of chromosomes. Aħna għandna 23 u m'għandhom 22. Xi ħaġek. Dak il-1%. Dr. Pandya ħuġġu fik. Dak il-1% huwa vast ħafna. Ħossu għal mibedek għal Pandya. Jena minn perspettiva kristjana, il-bniedem huwa l-climax tal-ħolqien talla. U l-annimali kienu maħluqin biex ikunu ta' kumpanija għal-bniedem. Il-bniedem huwa il-pinnacle tal-ħolqien talla. Ġifieri il-bniedem biss huwa maħluq fl-immaġini talla biblikament, ġifieri l-ebda annimal huwa maħluq fl-immaġini talla, u dak tagħti valur li bniedem. Ola mill-ħolqija tal-ħolqien. Mela, inti bniedem intelligenti sewwa, però kultant qed tilab li naqra din il-logħba li qed tiffrustrani ftit u mhux qed ngħidilek b'xi mod ta' biex irrabjat jew le. Imma għax kultant qed tuża konsegwenzi reali li jiġru f'din id-dinja bħala spiega għalfej għanna nħadnu l-kristjaneżmu. Per eżempju, meta bdejt titkellem fuq il-moralità, il-kristjaneżmu bħala xi kwalità ta' kumpass morali għal-bqija tal-punent. Bomba. Imma mbagħad meta l-affarijiet jibdew jiġu naqra iktar komplikati, biex taħrab u tibda tagħti spjega eżoterika. Li speċna le issa ma nistgħux nitkellmu fil-konfini ta' dinja naturali għax issa hekk tidħol il-fidi u alla. Bħal xi imma. Li pereżempju tajt li l-bniedem huwa l-apiċi tal-ħolqien tal-mulej tagħmel sens jew f'dak il-kuntest. Sorry, jien għandi l-ADHD, bro. Jien għandi l-ADHD ta' vera. Allura jena l-mistoqsija li nibtet hija il-mulej u alla huma l-istess ħaġa? Iva, għart, nistan kompli pajti. Mela, li mbagħad tajdli jisma' men, il-bniedem huwa l-apiċi tal-ħolqien għax Alla hekk iddetta li se jkun, imma jekk jiena minix ma nipprattikax il-kristjaneżmu, biex naqgħet ikollna konverzazzjoni li l-awtorità tagħha hija xi ħaġa li jiena I don't endorse it. So I don't know what plane we're going to talk on. Għax għalija it's not a plane that I believe in. Ġifieri jiena forsi ma anke allura xjentifikament tista' taraħħa differenza ma. Faqqajna hemmhekk kellimni bro għajdli. Le fis-sens il-kapaċità morali tal-bniedem. Inti ħadd tikkomparaħħa ma ta' xi annimal, il-complexity, il-komplessità tal-emozzjonijiet u l-ħsibijiet tiegħu u l-ispiritwalità tiegħu. L-ispiritwalità imma sa l-complexity u sofistikazzjoni
tal-interazzjonijiet tagħna, tal-ħsieb tagħna, tal-ideali tal-lingwa, eċetera. Naqblu 100%. Imma anke jekk tikkontrasta naf għandna ċimpanżì ma' amoeba. Id-disparità hija enormi spiex ta' jiena ferm eqreb lej iċ-ċimpanżì mill-ċimpanżì lej l-amoeba. Aħna l-apiċi tal-evoluzzjoni, però għalija dak mhuwiex xieda neċessarjament li għalla spiex ta' ħalaqna fine-tune għana b'xi mod biex inkunu dan, sempliċement l-evoluzzjoni laħqet l-apiċi tagħha, ġomma li l-apiċi ta' dik l-evoluzzjoni. Issa il-frott ta' din id-dottrina li semmejtlek jiena huwa li jiena l-bniedem, kull bniedem li għawa u ġew f'dan l-istudju illum. Nistmaħ mhux tan-nimal, imma nistmaħ tal-valur li nemmen li Alla taħ. Sewa, ċfiri, il-raġuni għaliex jiena ma naqbilx, per esempio, jinnaf li maqtil, hija li minħabba l-valur li Alla jagħti l-bniedem. Sewa? Ma jien ukoll ma naqbilx maqtil. All right, imma. Għaw xaħat jaqbel maqtil? ċertu kazi. Ej! Le. U ma sepp. Għaw ħafna nisaw Malta tant irrabjat li l-est li joqtlu, ma għadhom ma kellhomx l-opportunità joqtlu, ma għandhom tant f'qalbhom diġà qatlu. Imma kien hawn nies li kienu jippritkaw l-imħabba Alla. U kull li waslu biex joqtlu għalfej għax il-bniedem difettus u kultant jintilef mit-traġit morali tiegħu u jasal biex jagħmel affarijiet li jiddispjaġih biex ta' naħseb hija pjuttost xi ħaġa norma. Inti ma tagħmilx ġnub qas wieħed? Jiena nemmel jiena suġġett ta' dnub u xi drabi niżloq, però nista' ngħid li bħala Kristjan jiena rażżant li nnifsi b'mod illi qatt żgur ma stajt mingħajr Kristu żgur. Pereżempju tgħidli bħal xiex li jiena ma nqasqas fuq ħadd ieħor. Semmejt fuq il-pornografija u masturbazzjoni, jew l-affarijiet tal-ġisem kollha, jew nuqqas ta' maħfra, ir-rabja, l-kolla, il-gideb. Fimt daw l-affarijiet kollha. X'idnu bit tagħmel? Issa jkollok tkun sinċiri kif qed tikdeb. Forsi xi drabi pereżempju nżomm l-imrar f'qarbi kontra persuna li nsibni diffiċli nikkonnettja magħha pereżempju għax forsi l-aġir tagħha joffendini fimtax ikolli nissapportija ħafna allura jkolli dak naqamran ngħid tista' tal-imrar ma nistax inġorru ġo qalbi għax mhux tajjeb u mhux ħajjagħmel li ġid. Jrid naħdem fuqha u nitlob pereżempju. Però hawn nies li jagħmlu dik il-ħaġa jien naf għandi ħbieb men li huma vera nies diċenti iktar minni. U dawn l-affarijiet jagħmluhom mingħajr minnar xismu lajnuna ta' xi dogma ezoterika. Il-ħsieb omosessuali mhuwiex ġnub inti qed tgħid li inti jkollok jgħaddilek minn moħħok raġel sabiħ mhijiex ma tkunx qed tidneb dak il-mod u x'hekk. X'inhu dnub? Biex nirrispondik, sin is defined as missing the mark, missing the standard. That is the definition of sin. That God has a standard and you missed it. Exactly, man. Ġifiri, sa ċertu punt, il-mistoqsija tiegħek kienet is thinking erotically about a man. Hemm differenza. By a man, obviously. Hemm differenza bejn tentazzjoni u dnub. Jekk inti tiġi ttantat, mhuwiex dnub, imma mbagħad jekk inti if you entertain it, so in your thought life, vers fil-ktib ta' James li vera ġobni, jgħidlek, when desire is conceived, it brings forth sin. And when sin is brought forth, it brings forth death. Iġifieri, meta x-xewqa tiġi imwielda fik, x-xewqa għal-ħażen tiġi imwielda fik, joħroġ dnub. U dnub jekk tħallih jikber u jimmatura, iwellet il-mewt, eżatt. And I think there's a lot of evidence in history for what you're saying, partikolarment meta grupp jibda jippatologizza ruħu, jibda jikdeb il-xurxin, mbagħad biex ta' ċertu il-moralità ssir fluida, biex ta' hemm ħafna evidenza. Eżatt. Mao Ċiniża, Stalin ta' Russja.
mistoqsija skjetta, int għadu jkollok ħsibijiet fuq l-irġiel. Le, fis-sens, jiena number one l-outlook tiegħi vera imbidlet totalment. Jiena l-lum il-ġurnata naf li jiena ugwali mal-irġiel l-oħrajn, jiena bħalhom, qabel dik jiena kont nistraglija ħafna fija. Ugwali tajjeb daqshom dak l-aċċen li Le, li tajjeb daqshom minix inferjuri, jiena bħalhom, jiena wieħed minnhom. Dawn huma ħsibiet li jiena kelli nikkoreġi. Fimt? Sewa. U issa li korreġejthom inħossni li I belong to the world of men, per esempio. Ġifieri il-ħaġa li jiena fimt illi fl-esperjenza tiegħi. Le, fl-esperienza tiegħi fimt illi sa ċertu punt gender confusion and homosexuality work together, big time. Ġifieri sa ċertu punt hemm anke element ta' ġeneru li jiena korreġejt f'ħajti biex inkun in line ma' min irid inkun jiena, fimt? Ġifieri ma nafx irrispondejtekx. Jekk fimtek sew, m'għadux jgħaddilek ħsieb fuq xi raġel sabiħ u tgħid jami. Dik m'għadix le. Ma jfissirx, missa, ħanmru ċara din, għax jien ma rridx nagħti immaġni li jiena xi Kristjan invincibbli, jiena xorta suġġett ta' tentazzjoni. Però jiena ħloqt klima madwari fejn jiena nevita ħafna tentazzjoni. Ġifieri dak kollu li fixkilni jiena warrabtu minn qoddimi. Biex jiena nkun ifokat fi triq li miexi fiha. Fimt? Dak il-kunċett nifmu. Ġifieri xorta inti jekk jidħol b'raġel sabiħ hawnhekk u jibda jiflerti miegħek b'xi mod jista' jkun li tħoss ġibda leħi u tajt, ħelu da, ma leħ għax jiena Kristjan. The thought would never arise. Le. Ġieli kont dik is-sitwazzjoni? Sakemm maturajt bħala Kristjan iva. Kelli tentazzjonijiet ukoll bħala Kristjan u nirgrazzja l-Alla li kollha reżistejthom. So, irreżistejthom, però kien hemm there was an allure to them. It was enticing. The idea was enticing, imma inti minħabba l-fridi Kristjana tiegħek għad le, minix I'm not going to pursue this idea. Femni. Sa ċerti punt iva, ma nirringrazzja l-Alla li nistanajt li kifet najlek, fil-sens nħossni liberu biex nkun ir-raġel li ħalaqni, fimt ġifieri fej qabel kont pereżempju ħana sara li ma fej qabel kont nissesswalizza pereżempju l-bniedem, anke n-nisa ġifieri u l-irġiel. Meta sir Kristjan jiena kont sirt inħares lihom mill-perspettiva tal-Alla, allura flok inħares lejn il-ġisem. Pereżempju, inqis l-ispiritualità tiegħu ngħid fejn hu dar-raġel jew dil-mara fejn huma fil-ħajja tagħhom, f'liema stadju qegħdin, kif inhi l-ħajja tagħhom. It's a deeper look at humanity, flok a shallow look, u you get lost in their bodies or whatever. U anka bl-istess mod imma kif ħares lejn nisa nbidel fejn qabel jiena per eżempju kont nitratta nisa differenti mill-irġiel per eżempju. Ma risposta hija le. Ġifieri meta daw l-irġiel kienu jiġu jiflertjaw miegħek, xorta ma tkunx għal-men u għal-moment tagħmilha dik il-konsiderazzjoni li darba naqa. La. Ma kienx għaddil. Allura issa miġbut lejn nisa? Iva ta'. Miġbut lejn nisa? B'mod fiżiku wkoll? Iva. Ija. U għandek tfajleju? Le. Bħalissa le, jiena nemmen ħafna li fej jidħol iż-żwieġ tiegħi f'ħajti mhux jiena nfittex il-mara ta' ħajti imma Alla jlaqani magħha. U I am not a museum piece. All right. Jiena minix biċċa tal-arti ġo mużew, fis-sens li minix I didn't reach the finish line, jiena qed nimmatura, qed nikber fil-mixja tiegħi, minix perfett, ġifieri kollha nista' nissigurak dwarhom. Però nista' ngħid li l-ewwel nett attraction works on 3 levels. Ma nafx ħafna nies ma jitkellmux fuqha. Il-ġibda taħdem fuq livell spiritwali, fir-ruħ u anke fil-ġisem. Inti jista' jkun li għandek ġibda lejn tfajla. Imma spiritualment m'intix miġbut leha għax
forsi di taqbżilha malajr, vera negattiva. Mux spirituali, dik karattri li huma konfliġġenti. Orret, mela ejja ngħidu fuq ir-ruħ, whatever. Mela inti dik ir-relazzjoni ħataħdem jekk hemm biss physical attraction u m'hemmx soul attraction, mhux ħataħdem. I'm not understanding what you mean by soul attraction. Ir-ruħ tagħna hija l-ħsibijiet tagħna, l-emozzjonijiet tagħna u r-rieda tagħna, l-għażliet tagħna wara Mux naqblu kollox. fuq id-definizzjoni. Għax dawk għalija huma espressjoni ta' kważi ta' kimika fizika, ġivirina ta' bizli iktar forsi kolli iktar testosteron u iktar adrenalina fija u kolli proklivita rabja per eżempju. Jew nkun iktar jinnaf sessualment attiv għax kolli ħafna testosteron ġismi. Xiex dawk mhumiex affarijiet tar-ruħ, għalija daw huma affarijiet li mhumiex estetiċi. Okay, all right. Speċa Nistgħu nsejħula forsi personalità fuq ruħ biex aktar tidentifika magħha. u personalità u miex. Eżatt, personalità, nsejħula personalità. Għax forsi ruħ naqa' kelma bombastika għal ġew mallija. Le, mux ġon il-klim bombastiċi ġifiri. Imma ġifiri il-ħaġa hi li jiena wieħed mill-kollega tiegħi fuq ix-xogħol daħal għal-żwieġ mal-mara tiegħu u fem sab li għandu konflitt sessuali għax miġbut għandu jistragalja bis-same sex attraction. Dak iż-żmien fittex għajnuna professjonali, dak iż-żmien ma kienux għadhom id-demonizzawa. U nexxielu jsalva żwieġ tiegħu u għandu ġifieri ġiex titfal u jirringrazzja Alla li sab is-support illi kellu bżonn biex jisalva żwieġ tiegħu dak iż-żmien. U dejjem jgħidli Matthew, I married Lenore because I loved her. Tista' ma sempliċi, imma jiena tbellaħni għax tant niffokaw illum il-ġurnata fuq imma inti miġbut liha għax illum kollox fuq il-feeling. Jekk il-feeling għada pitada jitlaq, si jispiċċa kollox. Imma l-punt tiegħu I loved her, that's why I married her. Għalhekk jiena nixtieq li nesploraw, we go beyond just physical feeling u ngħidu what is love, man? What is love? Is it a feeling? Is it a high? What is it? We need to go back to basics here, fimt? Ġifieri, I think it starts out as a high. waħdu l-physical feeling mhux biżejjed biex ikun sostenibbli dak il-punt. Ġifieri, Matthew, inti miġbut li nisa bil-fors, ħanajlek jiena. Ma taf kemm hu rari biex issib raġel li jitqabad bil-ġibdiet li l-istess sess li huwa esklusivament miġbut li l-ġil biss, taf li huwa rari ħafna nies li jidentifikaw bħala gay ma jafux li għandhom heterosexual potential. Per eżempju, issa mbagħad hawn min heterosexual jista' jkun li ma jafux li għandhom tendenzi omosessuali wkoll. Iva, dik teżisti wkoll, mela le. Infatti hemm aħna nitkellmu ma' l-ġiel u nisa li huma fi żwieġ li qed jaħdmu fuq ċerti affarijiet, però ġifieri il-puntu let's take a deeper look. And I would like to take just that għax naħseb l-ewwel saqsejtek mistoqsija u jidher li ma ġietx imwieġba jew ma ġietx imwieġba li b'mod sodisfaċenti li hija x'jagħmel gay x'jagħmel fatt li tkun gay ħażin. Mela, il-kunċett ta' gay, bela, jekk jiena tiġi fuq imara li għandha ġibdiet lejn l-istess sess, mhux ħanajdilha anti lesbjana. Fimt? Għax wieħed mit-terapisti favoriti tiegħi jismu Joseph Nicolosi, l-ummiet, għal bażikament if you have male chromosomes, you are heterosexual. Għal ġifieri bażikament jgħid all men, issa stennini. Yes. All men jgħid are heterosexual. Għal jgħid some men struggle with homosexual feelings, but that does not stop them from being heterosexual. Issa, jiena xatt bħala da therapist ninżalu l-kapell għaliex għax he speaks identity into these men. Jiena ħaġa li offenditni hija li poġġew label fuqi li għalija fl-opinjoni tiegħi għamlet li ħsara. Sewwa, issa forsi mhux kulħadd, però jiena qatt ma xtaqt li xi ħadd ipoġġi li din label fuqi u jikkategorizzani. Sewwa. But why is it desirable? Ġifieri, why is it desirable to not be gay? Ġifieri dat jgħidlek Nicolosi qed jgħid. Isma', l-irġiel huma kollha eterosessuali. Inti li qed tħoss ġibdiet omosessuali, worry not, għax inti wkoll eterosessuali.
why should I fucking worry in the first, why should I worry in the first place? Għax inti automatikament tibda l-identità tiegħek. Isek, to go from heterosexual to gay, there's a change of identity. Allura inti automatikament meta l-bniedem għax iħossu hekk għatlu jekk tajlu gay, qed tajlu mela inti xi ħaġa fl-identità tiegħek issa titbiddilha. Ġifieri saġu tajlu hemm xi ħaġa ħażina bl-identità tiegħu ma jistax he doesn't fit into the heterosexual norm, ħansejħu lek. Ġifieri jiena għalija ma naqbilx ma dak il-kunċett, fimt? Ġifieri feelings don't determine your identity. Jiena I'm coming from that point of view. Feelings should never have the power to define who you are. But I think, Matthew, I think the fact that you felt uncomfortable being gay caused you to be gay. Caused you to be try and find a way to not be gay. That's feelings. You felt uncomfortable. I think the fact that you feel like Jesus loves you causes you to be a Christian. And I think entirely a lot of people feel a lot of things. Especially sometimes, yes, it's good to rationalize feelings. And I'm a very, very big rationalist. Pero li xorta għadni ma femx xinu intrinsikament ħażin bil-fat li tkun omosessuali, għalfej, għax inti għettajt li speċta peress li ikunem dan isu tibdil fl-identità tiegħek, eċetera, eċetera. Però jiena qabel ma ltqajt miegħek, anke ma tantx mitla ta' dan is-suġġett, kellimt il-żewġ bib tiegħi li huma gay. U tnej li huma qaluli li speċta il-moment li feġġew fuq l-adba tal-pubertà dawn intebħu li kienu gay. Sewa intebħu li da xin bdew jiżviluppaw sessualment. Bdew jaraw l-irġiel u l-irġiel kienu dak li xtaqu, speċta pruvaw isusu wara ħajja eterosessuali mar nexxilhomx, però tnej li huma kellhom a very strong internalized homophobia. They hated themselves. They didn't want it. They felt biex terġaw taxxaq wieħed minnhom la darba skopra li kien gay marċajt l-omu messieru bħalek, kiteb li t-sija tijaw l-Amerika, special di insertat evangelist, li għatlu speċa tinkwetax għal eħobbok xorta ma ditettiqaw speċa. Pero huma tnej fuq medda żmien, it-nej li huma l-omosessualità tagħhom sabu mod kif jinnegozjawa, sabu mod kif jaċċettawa, kelmu l-ġenituri tagħhom u l-ġenituri tagħhom minn hemm u minn hawn aċċettawhom u llum il-ġurnata it-tnejn huma kuntenti ħafna u t-tnejn li huma kontribut tal-ġen fis-soċjetà, nis kapaċi, nis li nħobb nitkellem magħhom, nis morali ħafna, nis tajnu. Mhux qed nifhem lilin mill-iskrittura. Xem ħażin f'ħajjithom dan nies li għandhom jixtiequ li għada jistempħu jiffansjaw lin-nisa. Issa, mela bl-istess mod, xem ħażin li jiena nesplora l-eterosessualità tiegħi. Xem ħażin? It's the same argument. Jiena jekk jiena għalija biex inkun mentally healthy, I have to pursue heterosexuality. Okay. So għalija li jiġi ġad fuqi jgħid li you have to affirm your gayness and you have to live that way because you were born this way and you cannot change. Għalija one insult. So inti għattavuk għal-liberalizmu ta' sessualità. Ġviri jiena inħossni miġbut lej l-irġiel u nista' nibqa' miġbut lej l-irġiel tul omri, int musta tindaħalli u inti tista' tkun miġbut lej l-irġiel imma mbagħad tagħmel transition biex ma tibqax meġbut lej l-irġiel u inti qed tgħid ġenwinament 100% bla ebda dubju ta' xejn l-irġiel m'għadhomx jogħġbuk u issa jogħġbuk in-nisa tant li kellek anke relazzjonijiet man-nisa. U minix Korrett? Iva, però mhux miexi fuq l-ilma fil-perfezzjoni tiegħi, ġifieri xorta qed nimmatura f'ċerti areas kif għadlek qabel, però x'inhu ma dawn l-areas?
aħna sejħulu renewing of the mind, ġifiri inti ġeddet il-mod ta' kif taħsibha, you guard your heart, whatever. Għatem tendenzi fik, jew għatem partijiet fik li jiffansjaw l-irġiel. Le, Li trid tmewwithom. Le, mux essaċek li għetnajt, John, il-puntu li jina li għet niprofa n-highlight jallum li jina minix bidem perfett. Għax drabi ipoġġuwa mela inti kontek, issa ekk, issa inti lest. Kien jgħamil Joseph Muscat, Madonna. Joseph Muscat kien joħroġ fuq il-park, kien ġibni d-demel, men. Kien joħroġ fuq il-park. Għax aħna maħniex perfetti, u kulħadd. Ija, bro, ma jgħidlek kif mintix perfetti, po li chief of staff għet jaxxi li xi kwarta biljum buetek ma għek naħra. Speċna, all right, Joseph Muscat kien jgħid, minix perfett, ma qatt ma kien jgħid kif mhux perfett. Don't be like Joseph. Kif mintix perfett, bro? Illum qed tikkumpanari mal-Prim Ministri, Grazzi. Vera, naħseb għandek istra għandek qed naqralek ix-xorti naħseb jiena. Jiena tant rajt nies ipoġġuha din il-ħaġa li ara issa he's fixed. Kollox in order. U jiena ma toġobnix li jipproġettaw l-idea li jina paranormali, m'għandix problemi li kollox wartu żgħar li solvejt kollox f'ħajti. Mhijiex xi ħaġa realistika, mbagħad ħadd ma jkun jista' relata miegħek bħala bniedem għax mhijiex l-esperjenza ta' ħajja. Xorta għadni Ġorġi sem li huwa suġġett għadnub, ifhimni. So, dak biss, imma l-bqija jiena deċiż, jiena llum il-ġurnata bniedem deċiż, naf xi rrid, naf fejn sejjer. Iffokat, naf x'għażliet ħadd u xorta n-nies fil-fallibilità tagħhom ħajibqgħu jimponu l-idea tagħhom ta' min jien suppost jien. Għax inti qed qaraq bik innifsek, inti mqarra, inti mhux qed taċċetta lek innifsek, mentri jien ma jistgħux jifhmu li jiena qed naċċetta l-identità ġdida tiegħi bħala Kristjan. Jiena ma dik irrid inkun kongruenti. In-nies ma jistgħux jifhmu għadil ħaġa. Fimt? Jiena bniedem ġdid, dak li kont m'għadniex. Imma dak huwa Kristjaniżmu Bibliku, ma mhux ħa nistenna li nies sekolari jifmuha xi qed tesperjenza biex tifhimha, fimt? Imma jiena llum konsistenti mal-bniedem il-ġdid li jiena. L-antik mar għadda u jiena ġdid. U jiena issa konsistenti ma' dak il-bniedem il-ġdid li rrid inkun. Fimta? Xorta b'ċertu tentazzjonijiet. Dawk qatt ma jifqu. U tentazzjonijiet omosessuali. Mhux biss. Mhux biss. Tentazzjoni naf li tirrabja, tentazzjoni li ma taħfirx. Tista' daw x'ħan nagħmlu biha. Nitsekzek, it-tentazzjoni tista' tirrispondi b'mod dirett x'jagħmel għax inti l-ewwel għad nissewwa jew xi ħaġa like there was a word that denoted needing a fix, needing something needed to be mended. Ġifieri inti tajt is someone that is homosexual broken. Le, huma kif ipoġġuha, fehmni. Però mela oret, ħan rispondik fuq għadin. Mela. Just rephrase the question in a very simple way. What is wrong about being gay? Mela. Jiena intervistajt fuq 30 persuna Facts Out Loud. So jiena nibni kumpanija ta' irġilu mhux kumpanija, organizzazzjoni. Komunità ta' irġilu nisa li ħarġu mill-LGBT u bħali jiena mhux nirkan wieħed, Rebecca Paris għaw Malta qalet li ħarġet mill-lesbjanizmu. Hemm ieħor ħaret mit-transgender, Jeffrey Spiteri, ħafna fuq TikTok, ħabib tiegħi John Mark tara mill-bisexuality, għaw ħafna nies li qatt forsi il-medja da ma kellu l-opportunità li tinvestom. Ma bħali hemm ħafna madwar id-dinja kollha f'pajjiżi differenti. Jiena intervistajt nies mill-Polonja, mill-Amerika, mill-Italja, ġurnalista popolari Nawsika della Valle. The question was very simple. What is wrong with being gay? Ma rrid nasal għalija. Mela, dawn kollha għandhom le. Ma nixtieqx nistressjak, vera nixtieq. I want you to be as comfortable as possible. Ekku. Mela, daw kollha jgħidulek jiena naf li jiena ma twilidx, imma ħanajdlek l-istorja tiegħi, jiena ħanajdlek xi ġrali f'ħajti. Hemm minnhom, pereżempju waħda li kienet li żviluppat l-lesbjanizmu u da. Omma missiera ma rridx li omma ikollha tifla. Bis-saħħa.
Alla is Missiera ma rix ma kolla tifla u Alla is li ġib li tifel, alla ħares li ġib li tifla. Ġabet tifla u din it-tifla minn mindu kienet f'ġuf omma kienet irreġettata minn missiera. Din telat ma tridx tkun tifla, tibża tkun tifla. Aħna x'ħanajdu ġiet imwielda hekk. Mela di ma ħaqqix li xaħat jisma l-esperjenza tagħha u jifhemha flok jaqbad u għax inti din l-idea ta' born gay, whatever, li tagħmel hija it causes you not to question, not to ask questions. Bażikament qed noħolqu kultura ħna. Istaqsi xejn, just inti twilidtek, no problem, hekk, fimt? Mentri jiena ma rridx inaqbad din il-dogma, din l-ideoloġija, jiena għażilt li nisma' l-istorja ta' dawn in-nies. Hemm min ħafna każijiet ta' irġiel pereżempju li telgħu fl-omosessualità għandhom history ta' sexual abuse. By the way, sexual abuse is on the rise. Sexual abuse aktar kemm jgħaddi żmien l-irġiel u nisa qed jiġu abbużati sesswalment meta jkunu żgħar, jew minn neighbors, jew minn nies ta' familja, eċetera. Hemm min pereżempju għandi ħabiba tiegħi li Littlewood mill-Ingilterra. Kienet tieħu l-hormones bil-buffi biex titella l-leħja whatever din. Omma mietet bil-kanċer meta kienet żgħira u daħlet f'moħħha li jekk tgħix ta' mara ħajġrila dak li ġrala omma. Issa din, mela din ġifieri she went into transgenderism, she rejected femininity għax daħlet biża' fiha. Mela aħna jiena sissa ġifieri minn dak li smajt qed nara element kbir psikoloġiku. Issa daw jgħidulek li jiena naf li żviluppat li din it-tendenza ta' gender dysphoria jew inkella ta' homosexuality based għax ġraw li esperjenzi fil-ħajja li traumatizzawni u weġġawni b'mod profond. Issa ġifieri ħafna mix-xogħol li jsir ma' daw in-nies mhuwiex let's try to fix your sexual orientation, it actually is let's deal with your pain. So basically it's normal counseling, pain and trauma. Nobody tries to fix anyone's sexual orientation, imma dawn jesperjenzaw li meta jiġu mfejqa mill-luġieħhom it-trauma isibu li gender dysphoria u same-sex attraction tibda tonqos. Fimt? Issa dawn qed jgħidu l-esperjenza tagħhom. Jiġifieri qed jgħidulek, we don't subscribe to this born gay ideology because our experience has shown us otherwise. Dak biss, fimt? Xfiri għaw grupp ta' nies li ma jaqblux ma' l-ideoloġija, bbażati fuq l-esperjenza tagħhom, mhux fuq xi dottrina. Issa, naf nies li, u anka inti naħseb, li ma kienx it-trauma li għamlethom gay, spiex ta' kellhom pjuttost ħajja kwotidjana, ħuthom mhumiex gay, u ma saru gay. Ma sarux gay għax ġew abbużati, jew biex partikolarment dik l-istorja tal-mara tal-kanċer hija xokkanti, mhux xokkanti, spiex ta' tqanqlek u minkejja li minn xi psikologu jew psikjatra jaf li hemm xi kwalità ta' verità spiex ta' fiha, spiex ta' tqajt ma' nisa li kellhom spiex esperjenza simili ma ġest irreġettaw il-femininità xorta baqgħu eterosessuali. Ġifieri li qed nistaqsi però li għadek ma respondejċu. Xaħat bħal ħbib tiegħi li ma ġerħux trauma. Sewa, li huma gay. Li ilhom jafu li huma gay mill-avvent pubescenti tagħhom. What is wrong with them? If they don't feel like there is something wrong with them, they should pursue their own freedom to be who they want to be. Pero jiena, jekk għalija nnifsi John, nemmen li hija problema għax mhijiex konsistenti ma' min jiena rrid inkun. Jiena wkoll għandi dritt illi ngħix skont il-valuri tiegħi. Jew inkella, pereżempju, raġel li kien abbużat sesswalment li jemmen illi l-iżvilupp sesswali tiegħu kien ikkawżat mill-esperjenza tal-abbuż tiegħu. U dan għatmażel li jkun f'din il-sitwazzjoni, però rrid jaħdem fuqha u jemmen li s-sesswalità mhix ħaġa fissa, li hija ħaġa fluwida li tista' tinbidel u li hija flessibbli. Dan ħaqqu ċans li jirċievi l-għajnuna biex ikun il-bniedem li jixtieq ikun. U ħadd m'għandu jiġi fuqu u jgħidlu inti mqarraq u qed tagħmel ħsara lek innifsek jekk dan jaħsibha hekk u għandu dritt jaħsibha hekk. Fehmt ġifieri fejn il-libertà tal-għażla u għaliex qed niddemonizzaw dawn in-nies.
Jiena semmejtlek qabel każ, hemm ħafna każijiet ta' irġiel u nisa li huma fi żwieġ eterosessuali għandhom konflitt u rridu salvaw iż-żwieġ tagħhom. Ġifieri dawn hawn Malta għadnilhom ma tistgħux tfittxu lejnuna. Mela jekk tridu tibqgħu hekk. Ġifieri dawn qed jgħidulhom bażikament insa żwieġ tiegħek dak mhux validu, inti tittejx issa skont iġibdiet li qed tħoss. Ġifieri dawn skont lajnuna li hemm hawn Malta kull maw pereżempju bħalissa gay affirming counseling. You have to affirm your feelings. Ġifieri dawn qed ngħidu armu iż-żwieġ tagħkom. But you still have homosexual tendencies in you. No. Didn't you say li xorta it-tentazzjoni edem? Does that not come from homosexual Eżgur, ma tendencies? il-konċett tiegħek huwa tal-omosessualità You don't act on it. Fine. Bħala xi ħaġa innate, bħala xi ħaġa li inherent qiegħda fik. Mela ħantik eżempju, reali. Ħabib tiegħi darba minnhom ġiet poġġi l-qattusa fuqu, sewwa. I know it's gonna blow your mind. U dan f'mument fej forsi kien vulnerabbli kien sessualment aroused bil-qattusa fuq. Sorry, this is the truth. Issa, mela dan ħass dan il-feeling bil-qattusa tpoġġi fuq. Bl-istess konċett. Ma baċċi x'għamel mal-qattusa da jew? Le. Okay. Okay. Mela aħna x'ħan għamlu issa ma' dar-raġel ħammorru fuqu u ngħidulu ara ħabib tiegħi. Inti qed tħoss din il-ġibda. Mela stenna. Inti tħoss dan Ma marx imbagħad qatt jara l-porn tal-qtates u mbagħad qatt jara l-artus riqda. Mela inti ħassejt din il-ġibda li daqtusa, mela forsi inti katasexual ġbin. Mela aħjar taċċetta lek innifsek bħala katasexual. Mela But it's so far outside the norm. Mela, x'inhu l-punt tiegħi? Il-punt tiegħi huwa kemm aħna bħala bnedmin kapaċi nagħmlu ħsara meta naqbdu feeling illi bniedem ħass. Unpoġġu l-bniedem ġo kaxxa u ngħidulu inti għax tħossek inti hekk. Fimt? Jiena lija dik il-mentalità li tagħti daqshekk importanza il-feelings li huma wara kollox huma jista' jkunu temporanji ħafna. Inti tkun qed tagħmel ħsara l-bniedem għax qed tkun qed tpoġġih qed talqu ġoġella talment tgħidlu inti hekk mela la inti tħossek. Fimt? Xieri jiena ma nagħtix daqshekk valur. Ma nidolizzax daqshekk ħanajdak nuża dak it-terminu il-feelings. Għaliex? Għax allura jekk ħanibbażaw pereżempju żwieġ fuq feelings mela llum jekk inħossni miġbut lejn mara nibqa' magħha. Għada jekk jitilqu l-feelings ma nibqax magħha, mela allura inti letteralment qed tgħix ibbażat fuq dak li tħoss, li huwa vera jagħmel ħsara anka żwieġ. Għax inti żwieġ. Naħseb dak huwa commitment mhuwiex feeling. Hemmhekk naqblu. Li mhux qed nifhemu il-raġunar tiegħek meta tikkuntrasta Matthew bħala omosessuali versus Matthew ovvjament inti qas tista' inti qas tista' tmur ma' mara sakemm ma tiżżewġix. Mhux hekk. Mhux ma nistax nażel li nonora l-Alla b'mod volontarju u bi pjaċir u b'gost kbir. Sewa, fim. Sewa, okay, issa. Minix qed fix reliġjon mejta. Imma ġifieri li speċa inti you're not gonna know. Speċa inti ħadd f'punt f'ħajtek jekk qed nifhem sew li se jasal il-lejl ta' żwieġ. U trid tara jekk din il-ġibda li xtaqt ikollok ma' mara u x'se sarraf fl-att sesswali. Mela ħawieġbek. Mela jiena, John, jiena nemmen ħafna li meta inti tidħol xi ħaġa f'ħajtek irid ikollok ir-role models. Min huma ir-role models ta' Matthew Grech, pereżempju. Jiena madwari għandi rġiel, anka fl-Amerika, ħbib tiegħi, illi din il-mixja għaddewa qabli. Illum il-ġurnata miż-żewġin għandhom it-tfal u jiena saqsejthom ħafna mistoqsijiet għax ovvjament jekk nidħol xi ħaġa f'ħajti jrid nkun naf għax ġdieħel. Hello. Mela jiena rrid nisma' minn għandhom isma' kif kienet l-esperjenza tiegħek, x'kienu l-aktar affarijiet diffiċli li inti effaċċajt f'ħajtek pereżempju. Jien għandi anke rġiel li jiġu jkellmuni li bdew relazzjonijiet ma' tfajliet li ħarġhom dak il-background. Ngħidulhom, nagħtihom parin, ngħidulhom who is your role model? Għax għada pitada ħajġi xi ħadd jgħidlek ara ċekku prova
U wara s-saħax ġaralu. Jiena ngħidilhom ġifieri inti qbad role model, inti role model tiegħek qed tagħmlu a failure story. Qbad storja ta' xi ħadd li ma rnexxilux u ikkapitalizzajta u għamilta il-role model tiegħek. Jiena le, jiena ngħid aqbad storja jekk inti trid immexxi, aqbad storja ta' xi ħadd li rnexxielu li kellu suċċess u llum il-ġurnata kuntent u has no regrets u li kieku kellu jerġa' jibda jerġa' jagħmilha. U make that your role model, make that your example. Ġifieri il-verità, John, aħna nażlu l-eżempji tagħna fil-ħajja. We choose who we follow. Ekku. Sewwa, il-dinja kapaċi ħafna tajden naraħa fej spiċċaw daw, provawha bħalek, provawha mara fej spiċċaw. Ġifieri huma mbagħad jagħmluha. Jipinġu stampa negattiva based on a failure story. Ir-rata ta' suċċess x'inhi? By suċċess I mean nies li kienu gej u mbagħad daħlu f'relazzjoni. Tkun taf? Għandna kif nsaqsik bro. Il-ħaġa hija ma jeżistux statistiċi ta' falxiex għax ħadd ma jrid jistudjom dawn Ma l-affarijiet. intom min jafx interessantkom li All right. Imma aħna pereżempju forsi m'għandniex il-funding, John, biex nagħmlu studju bl-istess mod, fint? Aħna m'għandniex xi ħadd jimpompjanna flus, fimni. Ma jistax nimmaġina jiswa ħafna flus, studju tal-ix-xorta. Jiena nista' ngħidlek kif għadlek, jiena Jina sepp tajjeb tagħmlu. Le, najdek il-verità, anka l-Università ta' Malta għaw minnu interessat jibda jistudja l-komunità tagħna wkoll. Jiġifieri aħna wkoll għażilna li nkunu suġġett għal studji anka minn anthropologists. Jiġifieri biex ngħid kollox, femt jiġifieri we accept that people inquire and they study and they want to know more. Għandu jkun hekk, la? Jiġifieri. Agreed. Għawnu per eżempju, fej jidħol per eżempju nis illi għamlu transgender surgeries u bidlu l-organu sessuali tagħhom u mbagħad iddispeċihom u marru lura għal biological sexual organ tagħhom, per eżempju, ma jirrekordjawx, per eżempju l-Ingilterra, l-NHS, sistema tal-health fl-Ingilterra, ma toqgħodx tistudja min qed imur lura għall-original birth sex tiegħu. Jiġifieri ma jeħdux rekord ta' detransitioning. Dik waħda mill-problema li nfaċċjaw ukoll li there is no willingness to study this and to consider this carefully. Però intom għandkom pjuttost very clear motive biex intom torganizzaw ruħom dan il-mod biex dawn l-affarijiet jistgħu jkunu recorded. U minn hemm hawn speċi anke intom għax jista' jkun li għandkom jista' jkun l-istatistikament għandkom żballi, per eżempju 5% biżda jirnexxilhom imma noħżwiġ, jista' jkun li 90% speċa. I think when we start looking at numbers, things become a bit clearer for everyone. Li l-aħħar ħaġa li xta. Jien għandi ismijiet, ġifieri ta' nies li tistgħu Ken Ken Williams l-Amerika. Ma daw huma anecdotal, dawn huma. U kitbu anka kodba biex jirrakkontaw l-istorja tagħhom. Però ma jfissirx li huma volumużi, jfissru li huma special esperjenza tagħhom hija genuine and so far as they can tell spiex ta' jien għamil ta' tranzizzjoni. Mela, inti qed tgħid li Mela, inti qed tgħid li tixtieq tesplora l-eterosessualità tiegħek, li l-omosessualità tiegħek tixtieq tiddivorzja ruħek minnha u tinsiha fil-dasbin tal-passat, is that correct? Ekku. Lilin mill-fatt li danu li Alla jixtieq minn għandek. Sewwa, xi motiva din il-bidla? Fis-sens, inti qed poġġi żewġ affarijiet dej xulxin qed tikkontrasthom, qed tħares lejhom u tgħid li l-eterosessualità għal Matthew għal menu hija aħjar mill-omosessualità. X'jagħmel aħjar? Mela, orret, minn perspettiva tiegħi bħala Kristjan ovvjament qed nitkellem, però nemmen li meta pereżempju nħarsu lejn l-istatistiċi ta' same-sex parenting fl-Amerika komparati ma' parenting li jsir minn opposite sex parents, ġifieri raġel u mara, ovvjament, naraw li dawk li ġew imrobbija taħt familja ta' raġel u mara, it-tfal kellhom inqas problemi emozjonali u ġifieri they were prescribed, kienu preskritti inqas mediċina, per eżempju, ġifieri irċevew inqas. Disparità kbira jew negliġibbli kemm kbira speċi il-qabża.
Dan huwa il-National NHIS sa fejn fjen l-Amerika. U dawn għandhom data ġifieri fuq minn miljun, ġifieri din hija riċerka kbira. U kien hemm Min għamela riċerka? National Health Interview Studies sa fejn tal-Amerika, NHIS. Ok, importanti li d-riċerka sibilna, ħalli aħna nkunu nistgħu nikkwota or Dan id-data tagħhom kienet isa bejn il-1997 u 2003 sa fejn fjena. U sabu ġifieri il-percentaġġ kien ola ta' children brought under same-sex parents li kellhom aktar problemi emozjonali da. U it's quite predictable, I mean, hija loġika ħafna tgħid li għaliex. L-ewwel net ir-raġel jiena koppji tal-istess sess, pereżempju jkunu marġiel, m'għandix dubju li kapaċi jkunu missirijiet tajbin, però qatt ma jistgħu jkollhom ir-rwol ta' qatt ma jistgħu jiffulfiljaw dak ir-rwol ta' pereżempju. Fejn jidħol tfal. Il-ġeneru huwa fluidu. Le. Int ma tax li ġeneru huwa xi ħaġa fluida? Le. Jekk minn heterosessuali minn omosessuali sir heterosessuali. Mela. Kif raġel ma jistax? Jiena nemmen li il-ġener, is-sess huwa male or female, sewwa. Dak mhuwiex fluidu. Le, dak mhux il-ġeneru. Inti is-sesswalità hija fluida. Le, l-espressjoni tal-identità vis-à-vis l-espressjoni tal-identità u li jiena il-ġeneru tiegħi jkun pereżempju li nidentifika nkun ġon imma nidentifika bħala mara, spex ta' naħseb li l-identità hija xi ħaġa vera suġġettiva, relattiva, suġġettiva. Naħseb ma nafx imma żgur li kif qed tiddiskrivija inti li dik l-espressjoni ta' identità inti qed tisħaq li fluida, x'inti qed tgħid li possibbli li minnu raġel omosessuali issir raġel eterosessuali. Ma jistax kun li It's a journey, Dim xi ħaġa li xi ħadd tifaqqa subajh u ssir, Yes, le, ma jistax ikun dik il-journey jagħmilha raġel li ħossu li għandu ċertu elementi maternali fih. Ma jagħmlekx inqas raġel għax inti għandek aspett maternali bħala raġel. Ma jagħmlekx inqas raġel. Dak huwa misconception enormi. Eżatt, ġifieri li qed ngħidlek hu li għax inti qed tgħid li raġel qatt ma jista' jkun qatt ma jista' jaqdi l-ħdiġijiet tal-om. Imma jekk il-ġeneru huwa fluidu, għalfejn ma jistax ikun fluidu f'dan il-każ ukoll u raġel ikollu proklivitajiet maternali forsi anke minn iktar minn xi nisa. Mela, aħna komplessi, ovvjament għandna il-moħħ ta' raġel jaħdem differenti minn ta' mara għaw kodba sħaħ fuq għadil ħaġa. Il-bone structure, l-abilitajiet fiżiċi ta' raġel huma differenti minn ta' mara. A woman is the weaker vessel, but she's also more precious because she's more delicate. So idun nieħdu ħsiebhom in-nisa. Per eżempju, għandek il-kromosoms, għandek il-bioloġija, per eżempju, inti ma sax tbiddel bħala raġel, ma sax tbiddel il-bioloġija tiegħek f'kuntest dik ir-relazzjoni biex issir mara, sax tbiddilha. Minn qed titkellem about lactation, ġifieri per eżempju. Apparti minn affarijiet. Jew the ability to care like a mother, qed tgħid. Żgur, fis-sens l-om għandha dispożizzjoni unika li l-ebda raġel ma jista' iwettaqa. So l-inklinazzjonijiet ta' mara huma differenti ħafna, mod ta' kif tirraġuna mara hija differenti ħafna minn kif jirraġuna raġel. Naħseb they're different across populations. Ma naħseb hemm irġiel li jkollhom ċertu traits li huma iktar prevalenti fil-popolazzjoni tan-nisa li pereżempju jkunu iktar empatiċi mir-raġel standard, whatever the hell that is, li jkunu iktar emotivi mir-raġel mill-average male. Ekku. Ma għadik eżempju. More maternal. Eżempju jinaf, per eżempju, jek għandek koppja ta' ġiġtirġil u daw għandhom tifla adottata, per eżempju, tifla issa għanda l-età tal-pubertà u din titkellem ma' omma biex tidentifika sob tkun taf x'għandha tagħmel u tefe. Xri dawn din mhux ħassib figura ta' om
f'dik il-familja, fimt, di tixtieq titkellem li hija bħala tifhimha. Fimt, ġifieri hemm dak il-lack of identification u apparti minn hekk, dejjem inti f'same sex parenting context. Bil-fors inti tajt it-tifel jew it-tifla minn ma l-om bioloġika, ġifieri il-fatt li diġà awtomatikament sar separation biex inti tfaj dik it-tarbija f'kuntest ta' same sex parenting, dik diġà ħolqot trauma awtomatikament. What should we do with orphan children allura? Le, ovvjament, mela. Separation ħassiru. Jiena I advocate, jekk inti vera tħobb it-tfal, għamel kemm tista' biex tpoġġihom fl-aħjar ambjent għalihom. U tfal li diġa qegħdin f'ambjent ta' żibel spiex ta' x'ħana nagħmlu. Le, allura jekk l-aħjar ambjent, jiena fl-opinjoni tiegħi l-aħjar ambjent u nemmen li l-opinjoni tiegħi hija bbażata fuq riċerka. L-aħjar ambjent għat-tfal huwa raġel u mara fi żwieġ. Mela jiena ħanagħmel minn kollox jekk nħobb it-tfal. U jkunu bioloġikament it-tfal tiegħek. Spiċċa biex impoġġihom f'dak il-kuntest, jekk mhux possibbli li jkunu l-omm u missier bioloġiku, ħanfittex l-eqreb familja biex nagħtihom dak li għandhom bżonn. Dik hija mħabba vera għal da. Issa tgħidli imma min qed iħares lejn is-sistema ta' adozzjoni biex jara kemm hija komplessa, kemm qed nagħmluha faċli għal koppji eterosessuali biex jadottaw it-tfal. Jista' jkun li s-sistema hija vera elaborata, komplessa, jagħmluhekk diffiċli biex tadotta tfal. Jista' jkun, ġifieri jiena noħloq ħafna question marks, qed noħloq challenge sewwa, mhux qed nipprova nkun dogmatiku, ma għandna bżonn nagħtu ħsieb sew għal dal-affarijiet. Biex imorru lura minn fejn nibtet din il-parti ta' konverzazzjoni. Ġifieri inti xtaqt li tkun eterosessuali biex skontok tkun tista' trabbi tfal f'kuntest li huwa preferibbli. Kellek dix-xewqa li trabbi tfal. Iva, pero jiena ma naħsibx biss fuq in-nifsi hawnhekk, jiena qed naħseb għal ġid komuni tas-soċjetà. Jiena nemmen li soċjetà li a society that will stand the test of time will protect the family. U jiddispeċini ngħid li f'dan il-pajjiż we didn't do that, we failed epically. Dik hija l-opinjoni tiegħi, però jiena nemmen li soċjetajiet li jattakkaw il-familja u żwieġ they will see a decline. Okay. And I think that that's where we're heading. Because once we touch family, there's no end to how much we will redefine family. There's no end. All right, but qed immorru naqal l-lem fuq il-makro minn flok nitħattu fuq il-mikro. Il-mistoqsija tiegħi oriġinali kienet għalfejn inti ħares lej l-omosessualità u l-eterosessualità u għat le l-eterosessualità għalija hija aħjar u ħanipprova nkun eterosessuali. U ma nepretendix li kuħat jaħseba bħali. Ma l-mistoqsija x'mwassal tipo qabel ma ltqajt ma' Kristu inti li kieku kelli ngħidlek isma' Matt, x'ti preferi tkun gay u straight? Inti x'kont tgħidli? Mhux ovvjak ma kontx naf li kelli għażla. Le, jiena kontek, kara. Jiena literalment kontek, ngħid kieku jiena konvinċejtek li kellek għażla dak iż-żmien. U għadlek x'ti preferi tkun gay u straight? X'kont tgħid? Kont ngħidlek x'jiġifieri ma nkunx gay. Tista' tispjegali kif nista' huwa possibbli hekk probabbli kont ngħidlek xi ħaġa. Ija, ma le darba nikkonvinċik li isma' possibbli jekk tagħmel 10 cartwheels, 7 push-ups u tikol papra. That's it, you're now straight. Would you have done that? Jiena naħseb illi peress li kont naħbija ħafna dil ħaġa, jiena nemmen li għalija dik turini li dil ħaġa jiena ma xtaqtix deep down għalija nnifsi. Allura, probably naħseb li kont nkun willing li nesploraħħa. Għax jiena anka kont provajt ma' tfajliet, per eżempju, fint? U jiena kelli relazzjoni li vera kienet għalija kella potenzjal kbir, għax konna naqblu ħafna. Ma ġest l-attrazzjoni ma kienx hemm. Allura, x'jagħmel għalik? Għalfej, mela, nġisaqsir, għalfej għalik li tkun eterosessuali u aħjar u superjuri għalli tkun omosessuali? Il-familja nemmen li ġiet maħluqa b'mod illi it gears towards procreation. Aħna nafu li meta. So you want to be able to procreate? F'essens, il-raġel, il-familja l-iskop tagħha oriġinament nemmen li huwa il-procreation. Sowa, aħna fil-modell ta' soċjetà li għandna llum, we have
we have departed from procreation and we have gone for romantic contracts. Ġifiri, madux l-iskop li neċessarjament niprokreaw, imma li kolna kontrat romantiku li da bbażat fuq feelings bieħ u we glamorize it u da isu Hollywood u roses u da. But there's nothing to do with being gay, speċla jena dal-kontrat romantiku li għettajt għandix min jaf kemm għandi minn, no, speċla fil-passati, speċla irrelevanti jekk kienu omosessuali u le. Speċla li il-bniedem dejjem ra kif jagħmel biex iserraħ il-parti emotiva tiegħu naħseb di minn dejjem. Immaġna li anke l-peasants ta' Franza mejtin bil-ġuħ jekk ikollhom ċans imorru mal-kantuniera u Jena naħseb li joħdu għaspiex ta' Jena taqbel miegħi illi fil-verità soċjetà li b'saħħitha timbotta il-prokreazzjoni. Sowa, għana nafu li, per eżempju, jekk jimmultiplikaw ħafna, jekk timmultiplika dik ir-razza, per eżempju, għaw Malta, ħajadduna fin-numru, mbagħad ħajġi mill-Maltin. Mela, il-punt tiegħi hu li hemm valur fil-prokreazzjoni, hemm valur fil-Malti jimmultiplika ruħu, ifhimni. Ġifieri, jiena nsaħħaħ modell ta' familja li jaħdem għal prokreazzjoni u l-unika modell li nara fin-natura li jaħdem għal dak il-għan huwa raġel u mara flimkien. U għalija mhux biss koabitazzjoni, imma bħala Kristjan, mill-perspettiva Kristjana, nemmen fi żwieġ, mhux kulħadd imsejħa żwieġ, għax iż-żwieġ ukoll hija istituzzjoni li ħareġ biha Alla, imma għal min hu msejjaħ. Żgur li Alla ħareġ biha di. Kien ħarsu lej ktib ta' Ġenesi, il-Bibja tibda biżwieġ u tispiċċa biżwieġ. Ġifieri. Nikkonċedu storikament biex naħseb qabel Mela ħanajlek John, l-idea li bniedem ikun faithful li bniedem wieħed hija toriġina minn Alla. In-natura tal-bniedem ma tantx tippermettih li jkun faithful li bniedem wieħed jew bniedma waħda. Ejja ngħidu l-verità. Kemm smajna bid-divorzju, kemm smajna bis-separazzjoni, sewwa. Ġifieri l-idea li inti tkun loyal u committed lej wieħed, it's actually a Christian concept. I think it's a social cohesion concept whereby if I have a woman that I really lust after, I'm really passionate about, but Julian hemmhekk naqbdu fil-kamra ta' wara magħha biex I'm gonna kill them. And that has nothing to do with God, it just has a lot to do with my penis feeling enraged. Imma, all right, imma mhux kulħadd jaħsibha bħalek, John. No, then we just decided, all right, let's stop killing each other over Għaliex tmur fuq Facebook u ssib nies li għandhom open relationship. Sorry? Għaliex tmur fuq Facebook u ssib nies li jgħidulek li huma f'open relationship li just swing right, left and center. Ma nafx, ma jien m'għandix il-Kristu u tipoġġi li ikun hemm waiter ħares li żewġ sekondi li l-mara u jsib nisparalu l-lasers minn għajnejh. Għax inti tħobba l-mara tiegħek. Inti għandek imħabba għal-mara tiegħek. Imma man biex għandna informata mill-Kristjaneżmu, ġest informata mill-fatt li dejjem mara tal-ġen speċa. All right, imma sa ċertu punt hemm aspett f'ħajja tagħna fejn hemm l-emmel li hemm liġi li hemm maktuba fil-qalb tal-bniedem, tgħidli kif. Jekk inti taf illi jekk xi ħadd joffendik f'wiċċek inti ma tieħux gost biha, mela inti taf li jekk tagħmilha xi ħadd ieħor hija xi ħaġa ħażina. Xieri sa ċertu punt inti għandek kuxjenza li inti tinformak il-ħin kollu għax inti la ma tridx li xi ħadd jagħmilek dik il-ħaġa ma tix tagħmilha xi ħadd ieħor. Ċifieri hemm aspett fiha fejn deep down informata mill-Kristjaneżmu, brodi, dik informata mill-fatt li aħna rridu koeżjoni soċjali. Imma inti mrobbi ġo pajjiż li kien espost għal dottrini Kristjani wkoll. Ngħiduha kif inhi. Manka jien naf għandna perswas li tixtri xi raġel Ġappuniż li Kristjaneżmu qatt ma ġrat. Speċa fis-sens li paċivil, per eżempju, 90% tal-ġlied kien ikun fuq mara. Ġesu ma kienx jidħol fija men. Xi 4 tiflix kien ħajni kien hija, imma Kristu qatt ma rajtu hemm sewa. Isma' bro, mela, hawnhekk naħseb tkellimna ħafna, ma nafx issa nerġa' naraħna ma nafx solvejni xi ħaġa jew le. Ħanaddu għal il-nasatejn għajdu by the way, bro. So, iktar minn satej, ħafna iktar minn satej, kem? Time check. 48 plus 138. Oh, yeah, bro, għani għannek, t-tin il-plus komuni. Satej u nofs. Għanna 45 minutes oħra. Għandi satej oħra? Championent. Da jkun bla dubju li twal podcast sa' issa. Expected.
Morru lej l-idea ta' le, mux il-gay gene. I think we kind of touched on that, so we can probably skip that altogether. Jekk immorru minn mux hekk, I think, I don't know, we'll see. Let's go, qabel bone. So, up. Għandu struttura ġonna. Ma, le, and the chapters, man. Le, ta' bro. Tipo fuq l-Alla tal-Antik Testament, u għek ma tkellimniex. Ma importax, like, we're just gonna talk about l-Alla tal-Antik Testament, bro. Aħjar taqbada fuq il-testament il-ġdid, bro. Għala, bro. Għalix ħanibqaw fl-antik. Le, un bat naddu għalieħ u koll antik. Jaqbillek. Stija Kristjan li jeddet għaw. Etna nħura salla. Għatma smajta dik l-espressjoni. Għatma smajta nħura salla. Il-tifel meta kien jaqbat jajta xejn il-tifel jajta ħafna kon naqbat il-mobile. Zaħir, il-mulej, irrit rasu l-ura. Ovvjament, ħana nistaqsi biex inkun ċert. Inti temmen falla ħalliq. Sawa, Alla li id-dizinja l-univers? Is that correct or le? Iva, hemm l-element ta' dizentija u Iva fl-univers, eżatt. Sawa. Ma sibx li hemm xaġa naqa mhux f'posta f'dak id-dizin fis-sens li bil-fors xi ħaġa biex li tissopravvixxi fl-univers tagħna jew għall-lumena fid-dinja tagħna. Trid bil-fors teqret xi ħaġa oħra biex tkun tista' tibqa' tgħix. Ma taħsibx element naqa' pervers fl-idea ta' xi ħadd li qed naħroq l-vers. U l-unika mod li jissopravixxu hija li jridu joqtlu l-xulxin biex jibqgħu jissopravixxu. Tax m'hemmx ċertu kattiverja? Mux minn dejjem kien hekk. U ma kienx il-pjan oriġinali tal-bniedem. Issa dak mela Adam u Eva, ħanibdew minn hemm, hija ħrafa jew hija storja vera tal-ġenituri tal-bniedem. Issa hawn min jgħidlek li hija ħrafa. Però okay, imma minn perspettiva biblika lanqas ovvjament il-Kristjani ma jaqblu fuqha għaw ċerti denominazzjonijiet li jgħidu lek ħrafa. Però jekk jgħidu ħrafa ma jistgħux jivvalidawha mill-Iskrittura. Jiena Kristjan għax nemmen il-Bibja minn cover sa cover u jekk inti tiġi tgħidli xi ħaġa mhix miktuba jew tikkontradixxi dak li miktub, ma nistax naċċettaħħa bħala realtà. Issa, jekk tħares lejn il-ġenealoġija ta' Kristu fil-Vanġeli, tara illi in the flesh, Jesus goes back to Adam. Issa, missier Ġesu kien Alla nnifsu, għax Marija sari la miraklu, għax ma twelix Ġesu miż-żerrija ta' Ġuseppi, fimni, imma miż-żerrija ta' Alla dirett. Imma xorta kien hemm element ta' physical discendenti fiżiku, għax ovvjament kien hemm Marija involuta, sowa. Ġifieri ultimately hija interessanti li his genealogy goes back to Adam. Mela Adam is għalija biblikament ma jistax ikun li hija ħrafa, hija storja reali. Li titemna 100%. Biex iwieġbek, ġaramma meta huma waqgħu fid-dnub għax ma bdewx kmand sempliċi li tom Alla, li ġara li issa il-ħolqien Alla ġi suġġett għal stat ġdid. Ġifieri stat li involvi id-dnub. Ma taħsibx li tipo naqa eżaġerata l-għawek f'dal-punt, dik kienet tuffieħa. U issa ħatmut. Le, inti tajt li kienet tuffieħa, il-Bibja ma tajx li kienet tuffieħa. Il-Bibja xtajt li kienet frotta mis-siġra tal-erf. Eżatt, kienet frotta għalla dik kienet mela inventata li u kulħadd se jmut. Tipo da għamel ġenoċidju, efu għadi, ek tiġi, tipo da deċida li sa dak il-punt, alright, ħatbqaw tgħixu eternament, ma nafx sax kien il-pjan, ma nafx konna se noqogħdu fid-dinja kollha. Imma ngħidu li dak kien il-pjan. U mbagħad di kielet minn siġra li Alla ma tikolx u b'konsegwenza Alla l-ħanin għamel ġenoċidju.
Mela. Issa, John, inti hawnhekk qed tiffoka, inti tażel li tiffoka fuq xi ħaġa li jisek iġġelek tiddubita l-karattru ta' Alla. Mela jiena ara kif ħanamel reframing f'daqqa waħda. Ħares lejn il-ġenerożità ta' Alla. Ħoloq dinja sħiħa għal-bniedem. Ħoloq siġar differenti, kull tip ta' frotta differenti, tajba għalih, sabiħ għal-għajnejh, biex il-bniedem jitpaxxa bil-glorja tal-kanser fit-tfal. Ma saċċemek, tini ċans nispiċċa. U għallhom, intom minn kull siġra tistaw tiklu. Li ngħidilkom test ta' obbedjenza, din is-siġra tmissuwiex, bqija tistaw tiklu. Issa meta ngħid varjetà, lanqas il-varjetà li għandna issa ma tikkumpara mal-varjetà li kien hemm. Mela għax ma niffokawx fuq il-ġenerożità mhux estrema ta' estravaganti ta' Alla lejn il-bniedem. So li ħoloq park sħiħ ta' b'kull xorta ta' xmara għaddejja u minerali u laqas nista' niddeskrivi iż-sbuħija li Alla poġġa qudiem il-bniedem. Ma taħsibx li kienet konsegwenza eżaġerata di di kienet mis-siġra ma issa jiena ħammut. Tipo din x'għandix naqsam mal-li għamlet. Dal inti temmen f'dil-kwalità ta' punizzjoni kollettiva. Jiena nagħmel xi ħaġa jbati għal-bon. Jiena meċa xudbatija jent, biex ta' b'dar raġunar, jiena nagħmel xi ħaġa, jiena ngħix ħajja ta' non-Kristjan, u inti ħadd tmur l-infern. Dikija. Dak huwa r-raġunar, li għax għamlet xi ħaġa ħażina ma nafx kemm 1000 sena ilu xi ħadd. Għandna tfal li jitwildu b'daw l-Afrika tara daw tfal jitwildu bid-dut ħireġ minn għajnejhom u jiklilhom moħħhom pereżempju. Dan huwa ħolqien ta' Alla ħanin ġeneruż li jħobb li. Mela, psikopatiku. Kull ħaġa li inti trid tkun taf dwar minnu Alla tista' taraħħa espressa fi sħiħ fil-ħajja ta' Ġesu. Mela, jekk Ġesu kien għajjem in-nies mill-mewt, jurik li Alla jobot il-mewt. Issa femni. Jekk Ġesu kien ifejjaq il-marit, jurik li Alla jobot il-mart. Jekk Ġesu kien jagħti ċans ieħor lil min kien midneb, jurik li Alla ma jinkorlax malajr, imma juri paċenzja, juri ħnina, juri sabar mal-bniedem għax jaf minn xi xinu magħmul il-bniedem. U għax sar bniedem bħalna jista' jifhimna u jista' jiddilja magħna b'dik il-ħnina. Iġifieri. Ma mhux qed tara ħniena jien. Għaliex? Iġifieri jekk inti, sewwa jekk jiena u inti, sewwa aħna waqajna mill-glorja t'Alla, dnibna, ħaqna il-mewt skont il-liġi t'Alla, ħaqna li mutu għax id-dnub huwa ma jirrappreżenta bl-ebda mod il-karattru t'Alla. Mela, orrejt, mela. Ġesu li ma għamel xejn ħażin meta lina fuq is-salib biex jidħol għalina qudiem Alla, jekk aħna nemmnu fih, għandna ċans ieħor, ma ħaqniex għax ksirna l-liġi kollha t'Alla. Mhux jiksir ta' x'għandix naqsam men. Jien x'għandix naqsam. Inti poġġabuni fid-dinja u issa għandna irrid inġerraħ is-soffera, irrid nara kull min iħobb imut, irrid għandna kelli tifel meta kont l-iskola da timpressjoni, kellu għandna kanċer tal-għadam. Jien x'għandix naqsam mal-iżbal. John. Li mhux qed nista' ngħidlek li Alla jobot dak li inti tobot inti. Inti. Apparentament li għax dawn omnipotenti u jista' jwaqqafha issa. Jiena xaġa nobodna Alla li kieku jaqbatu jwaqqafha qed jieħu mill-bniedem il-libertà tal-għażla. Issa, mela, jekk Alla ħalaq kollox skont l-etika suprema tal-imħabba, supreme ethic, which is love, Alla kull ma ħalaqu bl-imħabba. Biex iħobb il-bniedem irid jagħtih il-libertà li iqimu. Għaliex, għax inti m'intix jekk jipprogrammak, mela inti sa ċertu punt m'intix liberu li tħobb il-Alla u taqtih. Mela għax iħobbok tak il-libertà li tażlu jew li tiġtu għax iħobbok. Sowa, ġifieri b'dik il-libertà il-bniedem għandu responsabilità li juża dik il-libertà sew. Imma dik il-libertà tinkludi il-possibilità li jkun hemm kaos u diżastru sieħ ukoll fid-dinja. Min tażilt li tiġi fid-dinja, jien Alla ma tanix għażla, jien ma niftakarniex fuq bus stop. Dinja titmur
Le, dik il-ħaġa ma ġraċ. Jiena mingħajr il-libertà, mingħajr ħadd ma talab, mingħajr ma tfajt application, spiċċajtaw. Sewa. U issa ħajkolli nġerraħ il-konsegwenzi koroħ kollha tal-eżistenza nara l-ġenituri jmutu, it-tfal Lallu kemm il-negattiv, ġon. ma vera jew le? Vera jew le? Jien ma milx dawn huma affarijiet li jġibulek diqa enormi. Diqa? Diqa għax inti tgħix. Diqa għax ħajkolli nġerraħ ħafna affarijiet li ħajġibuli ħafna uġieħ. Li tara bniedem iħta sodda. Fuq il-ħażina. Le, ma dat tkun ma nistax nifhem kif jirnexxi l-istima tal-lajja tal-laħanin u liħob. Meta jikkawża tant sofferenza inutli kull kreatura. Mela, għatħallat ċerti affarijiet. Rita tajt li mux Alla jagħmelhom daw l-affarijiet Mela, li sissa inti ma ħallik f'iħta sodda l-sena u mbagħad joqtlok. Sissa inti ma semmejtx lix-xitan. Il-kankru xiex. Per eżempju, meta ħana tkellimna tax-xitan. Meta tkellimna fuq Adam u Eva, inti ma semmejtx li kien hemm ix-xitan fl-istorja. Sewwa, mela il-verità hija kif nemmen jien ovvjament li l-ewwel gwerra ma saritx fid-dinja, seħħet fis-sema. Istorja tax-xitan hija waħda reali fejn hu kien wieħed mill-anġli kellu awtorità delegata, irribella, xtaq l-awtorità li kellu Alla fuq innifsu, nidbet il-gburija fih u ipperswada ċerta anġli oħrajn li kienu ħolqien ta' Alla kontra l-autorità ta' Alla. Għanna nafuhom bħala demoni. Again, mux jien, ma kellix naqsam, ma nafx għalfejn imbagħad il-konsegwenzi ta' dil-ġlieda. Ma qed tistaqsini ġiri. Ix aħna bħala Kristjan naf Ġesu stess qala għal il-ħallil jiġi biex jisraq, biex jeqret u biex joqtol. Kull fej tara daw it-tlet sintomi, fej tara l-mewt, fej tara tir u l-erda u s-serq, wara dawk l-affarijiet hemm Ix-xitan. Li Alla mandu ebda seta fuqu. Le, Alla l-ewwel il-ġudizzju diġà preparat għax-xitan għax Alla għandu jum ta' ġudizzju. Le, mhux il-ġudizzju ma daw l-affarijiet li jagħmel ix-xitan li huma l-er u l-qtil u qed nasum pereżempju inti qed attribwixxi pereżempju l-ġenoċidju tal-Rwanda huwa xogħol ix-xitan. Alla ma kellux x'jaqsam hemmhekk kif jew le. Kif? Jena għajdu, ġenoċidu ta' Srebrenica, tal-Rwanda, ta' whatever. F'dak il-punt, emmek Alla ma kienx. Ma kellix il-kamera mdawra fuq l-Rwanda. Meta l-bniedem jirriġetta u jirrifjuta lill-Alla, Alla jerħi l-bniedem għal ġibdiet ħżiena tiegħu stess. U mbagħad il-bniedem irid ibati l-konsegwenzi ta' ribellioni tiegħu. Inti li qed tiddeskrivi hija konsegwenza ta' popolazzjoni li tażel li ġeneralment ma timxix ma' Alla u forsi tmur l-idolatrija u whatever. Fid-dinja bħalissa hemm jidher l-istatistika hija 1000 tarbija ta' taħt il-5 snin li qed imutu fis-sija. Fis-sija 1000 tarbija ta' taħt il-5 snin jekk tista' tifel u tifla insomma qed imutu fis-sija. Minn dawk l-1000 perswas li hemm jien naf, m'hemmx 300 minnhom li qed jibku lill-Alla jaraw it-tifla tmut. L-Alla titqul tistieħu lix, man. She's my world, I love her. And he kills her anyway. How is that a just God? It blows my mind. Ħaġa li mela, kif qatt qabel, John, il-ħajja hija battalja spiritwali u mhux kulħadd jaf jiġġielidha. Għax ma jafux lill-Alla. Inti kont taf John li inti tista' titlob il-Alla, imma fl-istess ħin ma tafux, qed titlob il-vojt. Ġri daw it-tfal jekk tmutu għax they're not saying the right words. They're not saying the right mix of words. Nista' ngħidlek li anke f'dan il-pajjiż hawn satanisti li jitolbu jsummu biex jisħtu l-familji. Din min qed jitkellem fuqha.
Jiena, Ibet id-devja. mela, le, jiena bħala Kristjan, qed nagħmel xogħli, jiena ngħix ħajja ta' talb, jiena fil-għaxija nitlob, fil-għodu nitlob anke għalik, pereżempju, ġew Malija, you're on my prayer list. Jek jistaw jgħatan naqbel l-lonest. Issa, il-ħaġa li jiena naf illi għaw battalja anka fuq dan il-pajis. U jiena bħala Kristjan qed nagħmel semi biex nitlob għal ħibib tiegħi, nitlob għal familja tiegħi, nitlob għal dawk li ma nafx, nitlob għal Prim Ministru. Għax jiena naf li kulħadd għandu battalja fuq ħajtu. Jiena naf li hemm qawwiet ta' dlamijiet joperaw f'kull pajjiż. U jiena għaraft li l-battalja hija spiritwali u rrid nirbaħa spiritwalment. Iġifieri jiena naf li Alla jobot il-mewt, jobot is-sofferenza. Sowa naf li x-xitan iħobb il-qtil u jħobb is-sofferenza għax huwa d-dominju ta' dlam. Imma dir ħaġa li l-Alla nitfawh taħt umbrella waħda hija żbaljata. Le, mhijiex umbrella waħda. Mhux l-Alla li naf jiena, fent Alla li naf jiena huwa l-awtur tal-ħajja, tantu hekk li Ġesu għam il-mewt, rebaħ fuq il-mewt, jobot il-mewt. Ħajja minn ism il-mewt, li tant ħobbu lill-Alla inti li qed tipprova teżonoraħ from crimes against humanity. That's my feeling. Ġifieri da bħal kelli spiex ta' meta kont aktar imqareb kienu daw l-ommijiet li tant kienu ħobbuhom l-tfal li meta konna ninqabdu ninġabru mill-pulizija kienu jitlu fl-assa. T-tifel tiegħi ma jagħmel xejn ħażin, tifel għax ikunu hija ċerta mħabba. Imma jekk da Alla li għax għamlet żball waħda mela issa men biljuni u biljuni u forsi triljuni ta' uħut li ħajfeġġu fid-dinja ħajkollhom ibatu l-konsegwenzi tal-għażla ta' din il-persuna waħda. Dan huwa għalija psikopatiku, speċjalment meta tqis da m'hemmx mod wieħed li tmut inti, da hemm varjetà minn menju ma tispiċċa qatt ta' kanċers u viruses u smallpox u għandna violenza speċna mhux tal-li ħalaq il-mewt, tal-mewt ta' bixra artistika wkoll. Ma jirriżultalix li dini jaw bla ta' Alla-ħanin. Ok, imma immaġinak wieħed minn dawk l-anġli li ma rebellawx kontra Alla palissa. Sorry, ħanieħdok naqa' fil-ġenna palissa. It-travel jam Immaġina. U daw qed jaraw il-kaos u straġi sħiħa li għaddejja fid-dinja minħabba li x-xitan tefa' żerrija tar-ribelljoni tiegħu fil-qalb tal-bniedem. Immaġina l-mulej jgħidulhom ara triq tal-Luċifru, ara triq tal-għadu, fiex issarraf, ara tbatija tal-bniedem, kemmu ikraħ id-dlam, kemm ikera ir-ribelljoni u l-gburija li kienet fix-xetan. Intom tridu tmorru wara jħissa wkoll? Xi drabi biex tkun taf xi trid tażel u biex titgħallem, xi drabi trid tara il-milja Ġon ta' dlam. Il-milja tal-ħasen, il-milja tas-sofferenza biex titgħallem lezzjoni darba għal dejjem, darba għall-eternità. Nista' nassigurak li dak li ġej l-eternità, din il-problema li qed titkellem fuq anti ħatkun solvuta darba għal dejjem. Fil-Bibja naraw Alla ħajxotta d-dema ta' kull bniedem li aċċettaħ, ħajxottalhom id-dmuħ u qatt ma ħajkun hemm dlam aktar, qatt ma ħajkun hemm sofferenza aktar, ġifieri u għandu interess li salvana jew tipo u jessa naraw. Alla jrid li kuħat salva u li ħadd ma jintilef. Għalhekk il-Knisja supposta tagħmel xogħla. Ma għalfej Alla li huwa omnipotenti u omniscienti qed ikun daqshekk tipo qed jilgħab hide and seek. Fis-sens għalfej da issa ma noħorġux minn hawnhekk u Alla li huwa kapaċi joħloq l-univers u x-xmux u l-sbuħija kollha għalfej ma noħroġ barra jien u nara wiċċ daqs Kristu kont se ngħidu biex kbir u jgħid John, kellek żball bro. I'm here. Can you stop with all this Adam and Eve shit and get on with it? And għalfej jiddeċidi li joqgħod jilgħab dil-logħba ta' cat and mouse miegħi li jena spiex ta' il-rizultat moħħi jkun qabli li memx ħalli. Ma ħażaqsik ħaġa, John. Inti taf kollox dwar Alla? Assolutament le, naf jekk jeżistix jew le bro qed ngħidlek kif issaqsi mistoqsija għalli. Allura jista' jkun li inti tipprova tifhem kollox dwar Alla
imma li għandek limitazzjonijiet enormi Eżatt, bħalissa. u Alla suppost jaf il-limitazzjonijiet tiegħi u għal daqstant għax jaf li jiena 2 chromosomes il-bot minn ċimpanzi. Jgħal isma' dude, jiena u qiegħed, bro, għax inti ma tistax tarani għax inti naqra ebet u ovvjament m'għandekx il-fakultà eżoteriċi u ekklezjastiċi li suppost fajt fik, ma nafx għamilt naqra difettus inti, imma ismali, jien eżisti naf kemm titlob u tkanta daw il-kanzunetti li nixtieq kantali u mbagħad la tmut nirranġaw. Għalfejn ma jagħmilix dil ħaġa. John, jiena għandi ħabar tajba lik. L-ewwel waħda tal-ġimgħa. Aħbar tajba hija li l-mulej jgħid fl-iskrittura jgħid jekk inti tfittixni b'qalbek kollha issibni. U jiena senna. U jiena nurik affarijiet li inti qatt ma kont tara qabel. Dik hija l-qalb tal-għalik John Mallija. U jħobbok u jekk inti tfittxu b'qalbek kollha sibu. Imma fejn ikun naqra l-Bibja kuljum ta'. Ikon naqra l-Bibja kuljum, kont immur Bible study, kont immur għanna nar taħad darba minnom ikkonvinċewni għawek eksir ta' maħħom biex najlek kollax, ikkonvinċewni flok immur għal-Mother's Day mommi immur il-qoddisa taħħom, nibqa noħroċ maħħom, għax issaħna l-komunità tijak u ommok mux daqsek biex l-ommok l-għot t-introduċija fil-komunità biex u biex ta' dak il-ħin smajt minnom un-bat tritnallaqom wieħed. Imma, provajt, men, għamil sena niprofa, ġifiri, ma nafx stajt nagħmel iktar, speċna don't I get at least a badge for like good try and he goes isma bro dik mhux eżatt id-denominazzjoni naf li qed fittixni għax jinallaw naf kollox. U dik mhux id-denominazzjoni għax l-Evangelisti mhumiex the right denomination, però jekk biddelna għall-vista jiena qiegħed hawnhekk again kemm għandek dal-prayer book, dal-kanzunetti. Il-problema John li now understanding each other. Why did he never do that? Xi drabi aħna bħala bedmin namlu l-iżbal, dare I say, li l-alla namlu lu time bomb. Għedulu għandek ċans sena u nofs, ħanamel ħilti kollha, jekk inti ma tonorax it-timeline tiegħi, John Mallija, jiena I'm gonna shut you out. So issa, dak huwa kollu l-emil tal-bniedem. Issa, jekk nħarsu lej stejjer ta' fidi fil-Vangeli, God rewarded perseverance. Issa, xi drabi aħna namlu ħafna effort fil-ħila tagħna. Però meta jkollna revelazzjoni divina, dik imbagħad isa tkisser il-ħajt. Issa jiena fik nara bniedem pereżempju li l-Alla tħobbu sa ċertu punt. Għalkemm inti forsi tinnega dal-ħaġa imma ħaġa li għalek fija li jien l-Alla nħobbu. Minn fejn tiġi dil-ħaġa li inti trid tfittex l-Alla f'ħajtek? Le, jien irrid nfittex serenità tjubija fil-fatt waħed mill-argumenti ta' din il-kwalità marraj tal ma fxekux parroċ or whatever it is. Naħseb kienet l-aħħar konverzazzjoni fil-fatt li kelli. Għatlu ismatlu għax intu titkellmu ħafna fuq il-ħajja wara l-mewt, I couldn't care less what's going to happen of me u ħajja wara fil-ħarmet. Li nixtieq nkun naf minn għandek kif nista' ngħix ħajja morali u milli kont qed ngħix f'din id-dinja. Kristu x'jista' jgħidli dwar dan? Da taħ epileptic fit u spiex ta' ma rispondijiex dil-ħagġa għalli kif jista' jkun ma jinteressakx bil-ħajja wara. Imma jinteressanix, xina bxettiku jekk hemmx ħajja wara mewt. Li interessani ju li ma nkunx it-tormentat, li ma nkunx muġuħ, li ma taħtifniex id-depression f'daqqa, li n-nies ta' madwari ma jqusunix ta' dannu għal-pija tal-grupp, dawk l-affarijiet li jinteressawni. Fimtek. Ifemni, aħna, s-sirtu punt, inti ma tistax tippretendi li ħad tirċivi xaġa minn Alla jekk għandek id-dubju. Il-mod ta' kif tirċivi minn Alla huwa bil-fidi biss. Ejja ngħidu aħna qegħdin Malta sewwa biex nixtri xi ħaġa jiena għaw Malta irid inħallas bil-euros. Daqshekk. Issa, biex inti tixtri xi ħaġa ħanpoġġuha b'dak il-mod, afverli jekk tinsa ma stramba, imma biex tixtri xi ħaġa minn Alla titħallas bil-currency tas-sema li hija l-fidi. Fi-ktib ta' ġagbu tgħidlek jekk inti titlob u tiddubita fl-istess ħin, tista' tinsa li ħad irċievi xi ħaġa minn Alla. Għaliex? Għax il-fidi u d-dubju
ma jistawx jaħdmu flimkien. Il-fidi u dubju huwa opposti ta' xulxin. Ċiri, jekk qed jiena nitlob. Imma Imma faħ il-ħoli da dubju l-mulej, ġifiri, imma da għax inti ċajtir, man. takkuża l-mulej. Kollox. Min tefaw? Min tefaw? Min ħalaqni lili? Min ħalaqni? Skontok, il-mulej. Min ħalaqni riċettiv, anka jekk id-dubju id-depozitaħ fija x-xitan, xi ħaġa fija kienet riċettiva għal dak id-dubju. Dik il-ħaġa riċettiva, dak il-reċipjent tad-dubju. Alla tawli. Għaxu. Għalfej tafaw hemm. Għaxu ma jridx jisforz. Listen, ma jridx jisforzak biex tażel lilu għax jħobbok. U jrid li inti. Jek iku jħobni ma jibatnix l-infern għanna u ma joqtollix għanna il-ġenitur. Għamel minn kollox biex inti ma tmux l-infern batlek il-libnu ħatgerger. Di ta' ibnu nara naqra dubjuża wkoll fis-sens ta' da x'għamel wara 180,000 sena ta' eżistenza tal-bniedem intabaħ isma' dawk li rwieħ li konna batna fid-dinja. Dawk kif mhux ġejjin lura. Għaw xi problema fil-programm. Ibat waħda lit-tifel ħalli ikun jista' jmut għalihom u b'konsegwenza dawk li rwieħ kollha li batna issa dawk li ġew qabel Ġesu m'hemmx tagħmel għandna l-infernju ma xejn marru. Ma minn hemmhekk il-qudiem biex ta' dan huwa l-omnipotenti jew le. Tipo da żball enormi tad-disin le nara jien. Inti you are a very deep thinker. A very deep thinker. U dawn huma. Is that a compliment or like dawn huma realtajiet profondi li mhumiex għal kulħadd biex jifhemha mhux kulħadd jasal għalihom. Però xaġa interessanti li naskoprejt, jiena l-Alla nafdaħ 100%, m'għandix dubju li huwa Alla ġust u Alla li jħobbna, m'għandix dubju. Għax wisq rajt fajti, s'issa bħala 11 sena bħala Kristjan, imma immaġina Alla huwa infinit u mhux ħajjiżvela lilu nnifsu kompletament mal-ewwel, għax tant huwa vast illi ħaloq kreazzjoni li ħassir tafu bit by bit. Taf kif dan Alla ma jistux, mela x'inhi. Kif ejja ngħidu li Alla għandu ħafna smiet, għandu ħafna facets, he's so vast, sewwa. Mela nafu li huwa kreatur għax ħalaq id-dinja. Nafu li huwa mħabba għax dak li ħalaq iservina, jpaxxina biżbuħija, bil-glorja u tefel. Nafu li huwa redentur, li jsalva, li huwa salvatur. Għax bat il-ibnu biex imut fuq salib għalina. Ta' qabel x'jaralhom dawk. Issa. Kif ħankunu nafu li Alla huwa ħanin? Kif Alla ħajżvela li Alla li huwa ħanin? Kif? Għajdli, kif jiena u inti ħankunu nafu għall-eternità li Alla għandu aspett fih fejn jekk bniedem jidneb kontriħ u jirrebella kontriħ, ħajtieħ ċans biex jisalva. Ġifieri, permezz ta' din l-istorja li għexna aħna jien u inti, li tinvolvi id-dnub u s-sofferenza u d-lam. Għos li għandek il-risposta ma t-ixittieri. Aħna skoprejna xaħġa ġdida fuq Alla. Li minkejja li l-bniedem kapaċi jażel li jirrebella kontra Alla, Alla għandu aspett fih fej iħen u jagħti lil bniedem ċans ieħor biex isalva u jimxi warajh. Dik hija rivelazzjoni divina taħnina talla. Li kieku ma daħalx id-dnub, jiena u inti għall-eternità sieħa qatt ma konna nkunu nafu li Alla isem ieħor tiegħu huwa il-ħnina. Tantu ħanina. Malta ngħidu bil-ħnina divina. Taf kif? Li lest jilqa l-apoloġija tiegħi għal dnub li għamlet mara 180,000 sena ilu. Vera rajda. Ok, ma bl-istess mod jiena nista' ngħidlek mela minħabba l-offerta ta' bniedem wieħed fuq is-salib. Għadek ma tlix sar minn dawk il-bnedmin kollha dawk li rweħ kollha li jindunaw li mhux ġejjin. Ċans nitkellem hija. Minħabba l-offerta sagrifiċċju ta' bniedem wieħed fuq is-salib. Eluf fuq eluf ta' rġiel u nisa ħajaddu mid-dlam għad-dawl. U ma ħaqhomx għax ma ħaqhomx għax kollha kisru l-liġi talla. Le. Sewwa? Le, man, min kisret, tifla tiegħi meta kellha wan kisret il-liġi talla. Mela jien qed ngħidlek li tfal huma ħadd jinqu Alla, tfal mhumiex ħadd jinqu Alla. Dik reliġjon differenti.
Mela, one għadek ma rispondejtnix fuq xġara bl-irwieħ kollha li preċedew il-Ġesu Kristu 2000 sena ilu. Dawk fejn marru. Skont kienu ġusti jew le? Jekk kienu ġusti ma kellhomx bżonn lil Ġesu jifdihom. Mela, inti issa, dawn huma affarijiet profondi, ma sax nispjegahomlok f'minuta. Jekk trid nidħlu fihom, nidħlu fihom. Imma tifhem li l-istorja tal-umanità hija storja profonda li hemm l-erf moħbi warajha, imma mhux kulħadd jista' jaraħħa jew jifhimha. Issa, sakemm wasal Ġesu, mela fl-Antik Testament Ġesu kien moħbi. U fit-Testament il-ġdid Ġesu huwa żvelat. Mela fit-Testament l-Antik kienu qed jistennew il-miġja tas-Salvatur u l-fidi fil-ħniena tal-Alla li xi darba kienet se tidher kienet issalvhom. Jiġifieri, Alla kienet jgħallem il-poplu li hu kien għażel, Iżrael. Kellhom sistema li tinqatel vittma innoċenti biex tagħmel tajjeb għad-dnub tal-poplu. Sewwa? Ħaruf kienu joqtlu. Ħaruf. Issa dak ħaruf kien simboliku, ġifieri Alla kienet jgħallimhom. Vittma għal-ħaruf qed ma kienux jagħmlu jew kienu jagħmlu sagrifiċċju ta' bniedem ukoll. Le, ma tarax. Issa dawk il-pagani kienu jagħmluha. Issa mela x'kienet jgħallem Alla? Kienet jgħallem li xi darba kien ħajjider dan il-ħaruf vera tal-Alla li kien ħajinżel mis-sema vittma innoċenti li kien ħajamel tajjeb għad-dnub tiegħi u tiegħek. Issa dak il-sagrifiċċju mhux fih innifsu ma kienx jaħsel il-bniedem mid-dbajja u mill-ħażen tiegħu, kien jattih sakemm Ġesu wasal fl-ewwel miġja tiegħu, fimta? Ġifieri mhux id-dnub tal-ħrejjef kien jaħsel il-poplu tal-Iżrael mid-dnub, imma Ġifieri id-nies kollha li preċedew il-Kristu. Marru l-ġenna mingħajr il-bżonn li Kristu jmut? Le. Jekk kienu ġusti? Le, għax huma tefgħu it-tama tagħhom fil-Messija li kien għadu ħajjider. Ġifieri it was the same faith in God's salvation, fimta? Ġifieri huma kienu qed jipproġettaw li jisma' fil-ġejjieni, jiena nemmen. Mela, huma fehmu, Alla permezz tal-liġi ta' Mosè għenhom jifmu u jarfu id-dnub tagħhom, fimt? U n-niskola li ma jisemawx bil-Messija dawk ġara minnhom. Ġifieri l-Iżrael kellhom revelazzjoni li huma midinbin qudiem Alla u kienu jafdaw fil-ħnina tal-Alla biex isalvhom. It's the same concept, sewwa. Sakemm imbagħad dik il-ħnina deret permezz ta' Ġesu. Jiġifieri din l-istorja profonda. Daw kienu jgħidu jiena nemmen li għat jiġi Ġesu Kristu u jisalvani u sforz dak it-twemmin. Kien hemm ħafna profezziji. Jiena mutu nsalva. Imma in-iskola li ma semawx b'Ġesu Kristu li kienu vera ħafna dak iż-żmien, spiex ta' vera ma kienx il-reliġjon prevalenti. Dawk ma nix użu għalihom. Tipo għalfej Alla ma intervenix u tefal Kristu fil-ħajja ta' kulħadd. Biex laqataw naħseb xi 3 biljun ruħ fid-dinja li ma jafux illum il-ġurnata minnu Kristu. Mela, Alla ħalaq il-bniedem għax irid relazzjoni mal-bniedem. Issa Alla meta jaħdem diridu nifhmuha. Alla ħalaq il-Adam biex jigverna l-affarijiet tal-art. Alla l-interess tiegħu mhuwiex li aħna nkunu puppets on a string u jaħdemna kif irid u jrid li aħna nkunu qisna il-gvernaturi tal-art, fimt ġifieri u jrid jaħdem magħna aħna naħdmu miegħu. Ġifieri u ta' missjoni lil poplu li huwa għażel Iżrael. Għallhom intom tridu tkunu dawl għan-nazzjonijiet. Irridkom timxu f'obbedjenza miegħi, jekk timxu f'obbedjenza miegħi jiena ħanista. Ma mhux qed tgħidli fuq in-niskola l-oħra li ma semgħux dettalin. Ħanistanakom u n-nazzjonijiet ħajixxenqu għall-Alla li intom taqdu għax jaraw li Alla huwa magħkom. Proċess slow spiex ta' vera proċess slow li hu l-eluf ta' snin. Biex u f'safrattant skont it-twemmin tiegħek Alla qed jarmi fl-iskart eluf jekk mhux miljuni ta' rwieħ li batom ma nafx jekk l-infern jew il-limbu, eccetera. Nħoss li hawnhekk ma tantx ħansibu l-istanajlek John, l-istanajlek hu kull bniedem anke jekk hu foresta jew f'xi ġungla għandu xhieda ta' minnu Alla billi jħares madwaru. Meta inti tħares lejn natura, is-siġar, il-fjuri, is-sħab, is-mewit,
inti taraf ġiex affarijiet dwar Alla automatikament. Number 1, taraf id-divinità tiegħu u number 2, taraf il-poter tiegħu. Inti taf li Alla mhuwiex bniedem għax inti m'intix kapaċi tifrex is-smawit, inti m'intix kapaċi toħloq siġra, fimt li għandha dawk il-properties kollha. Ġifieri aħna għandna xhieda ħajja kuljum ta' Alla, ġifieri ħadd m'għandu skuża qudiem Alla. Fimta? Ma allura dar raġunar, tipo il-Musulman iħares lej is-siġra jgħid dan ħolqien ta' Alla. Alla nħobbu għax dan is-siġra. ħanaqra biċċa Kuran u niddedika lill-Alla. Dak għalik mhux sejjer il-ġenna bl-istess raġunar tifel fl-Amazon bl-Bibja ma jafx x'inhi, jara s-siġra, jara l-fjura u forsi bħalma jagħmlu jgħidu dan huwa xhieda ta' xi entità ferm akbar minni, ferm akbar potenti minni li ħalqet in-natura. Grazzi. Però mhumiex Kristjani, speċa ma tasfil daw idejat konfliġġenti, dat tifel sejjer il-ġenna jew mhux. Tipo mhuwiex ikanta is-salmi, mhuwiex qed jemmen f'Ġesu Kristu, mhuwiex qed jgħid il-missierna, mhuwiex qed jgħid xejn minn da. Imur xorta l-ġenna. Ma da jisek li pereżempju ħafna tfal Afrikani m'għandhomx aċċess tal-edukazzjoni. X'ħan għamlu fuqha? ħanħallu hemmhekk? Ija, ma fer Alla ħala hemmhekk, tipo da ħajmur l-infern. Għax Alla naqas milli wassallu l-Bibja. Mhux Alla. Mela min? Mela, il-Knisja għandha missjoni. Sewwa, il-Knisja għandha missjoni li xandar il-Vanġelu. Jiena bħala Kristjan li ngħix Malta qed nagħmel semi. Sewwa, jiena għażilt li niġi majjar imma diment li jiena qed inxandar il-mod ta' Alla. Jiena qed nagħmel xogħli bħala Kristjan, les li niġi persekwitat tal-Kristu, għax jiena nagħmel minn kollox biex nara l-erbieħ isalvaw, skont il-perspettiva tiegħi. Issa il-Knisja għandha missjoni li xandar il-Vanġelu, għax Alla jrid li kull bniedem isalva u jsir jafu. Issa, jekk il-Knisja ma tagħmel xogħla u qed tagħmel ar mid-dinja u l-abbużi sesswali u whatever, mela qed tfalli fil-missjoni tagħha u hemm xi ħaġa ħażina. Sewwa, issa jiena għażilt Knisja fejn in-nies qed jesqu lejn Alla, fejn in-nies verament qed. X'inhi l-Knisja tiegħek? River of Love. Yeah, correct. I'll forget that. Alright. Isma, u nassumi li b'xi mod inti wkoll issib mod ta' rikonċilju bej Alla li jgħidlek tħobb il-lajrek u l-Alla tal-Antik Testament li jgħidlek isma' dak il-nazzjon li hemmhekk ma jimpurtax ta' jekk tipo terradikawhom kollha toħdulhom it-tfal skjavi u min naf tiddekapitawlhom in-nisa biex ta' Deuteronomija minn għalija u għamiżaw tipo meta rajt Deuteronomija l-ewwel darba l-Alla ma jinkun minn għalija 50 Cent kien gangster ma Alla ma you don't joke. Kif fej siba l-imħabba falla li jimmotiva l-ġensu wettaq ġenoċidju, infantiċidju, femmiċidju. Mela, John, li qed naraf fil-konverzazzjoni tagħna sissa li tkellemna ħafna dwar l-imħabba tal-Alla u jisna jekk Alla huwa mħabba għaliex hekk hekk. Il-problema hija li Alla il-ġiex attributi tiegħu prinċipali huma l-imħabba u l-ġustizzja. L-imħabba donna nafu x'inhi, però l-ġustizzja ma nix idea x'inhi l-ġustizzja tal-Alla, ma nafuwix. Għalhekk ma nistgħux nifhmuh il-Alla, għax x'inhi l-ġustizzja tiegħu, x'inhi l-qdusija tiegħu. Alla huwa dawl u m'hemm l-ebda dlam fih. Qed nitkellmu fuq an uncreated eternal being illi jobot id-dnub għax id-dnub mhux rifless fih, fent he's a perfect being, mela. Qed nitkellmu fuq il-majestat, qed nitkellmu fuq il-glorja tiegħu. U fejn jammaru m'hemmx dlam, m'hemmx dnub. Fent? Ġifieri il-ġustizzja tiegħu tirrikjedi li fejn hemm il-ksur tal-liġi tiegħu ikun hemm konsegwenza għax huwa Alla ġust. U aħna dik nifhmuha għax għandna qrati anke fil-pajjiż tagħna li suppost għamelu, to the best of their ability, għafemni, għet jamministraw il-ġustizja. Sowa, issa, jekk Alla jaqbad u jaħfer il-kulħadd
għamlu x'għamlu, da ma jibqax ġust. Għax da jista' jinnaf jiġi qudiem mhux tani għajlu mbasta l-ħant ma dekx alla. Inti ma dekx alla it-tfal tal-Eġizzjani, tipo it-tfal. Da għandu ħabta men jagħmel għadi, jagħmel żball xi ħadd, imbagħad noqtullok it-tifel. Tifel x'għamel men it-tifel. Għalfej iddeċieda. Tipo ma jgħid inġerħ il-konsegwenza ta' Eva. Fine. Imma dat tifel li kien tifel ta' Eġizzjan li ma kellu xejn x'jaqsam mal-għażla tal-Farawni. U xorta ħajotollu t-tifel. Li he's twice removed from the choice, maybe 6 times removed from the choice ta' dal-persona, imma le men ħajjoqtol tifel. Biex xie kwalità ta' ġustizja għanna psikopatiku, bro. We have to agree li hemm il-ħazen tipo, t-tnejn naqblu li hemm it-tajjeb u l-ħażin fid-dinja. Hemmhekk naqblu. Imma mbagħad meta dak il-ħażin jikkommeti ħalla mhux ħażin. Mela x'inhu? Inti l-alla mhux qed tafdaw, Ġwan. Għaxej, tipo vera. Il-ħaġa din, inti tuża moħħ li huwa finit bħal tiegħi, sewwa, li sa ċertu punt daw meta tersaq lejn Alla u titwilet mill-ġdid, inti tirċievi l-Ispirtu tal-Alla u l-Ispirtu tal-Alla jibda jfehmek l-Iskrittura, tibda tifhimha. Issa inti qed tipprova tifhem dawn ir-realtajiet tal-Antik Testament. Imma b'ħafna limitazzjonijiet. Issa jiena li kieku minnek, ħanajdi, kieku minnek noqgħod attent. U nżomm lura milli naqbad niġġudika lil Alla u ngħiru psikopatiku. Ħanajlek, men. Għax inti taraf, għax mistax titkellem bi preżunzjoni, titkellem b'mod li inti qed taraf il-limitazzjonijiet tal-fema tiegħek. Fejn si problema, għaw din dawn il-sentenza ma għax minn għala forsi tassibir u għahda bon. People don't have ideas have people sometimes, right? So people get an idea. Like for example, let's have an Aryan race, right? And a whole swath of people who know right from wrong. They know what is moral, what is immoral. They're perfectly attuned to that. But because they become beholden to the idea of something that is a higher good, like acquiring and being part of a superior Aryan race, then we will justify something that we all know is super fucking immoral, right? Like the murder of innocent people, right? Sometimes, mates, to commit atrocities, all you need to do is believe absurdities. And for someone to justify the murder of children because we'll give God a pass, because you just can't understand, was precisely the same mode of thinking that most Germans had when they were morally confronted with the fact of millions of dying Jews. Bro, you just don't understand. Hitler and all his henchmen said that was a good idea. It's far beyond your little mind can understand. It's an ideology, an idea that is far greater than you could ever be. And therefore, heinous acts will be justified. John. Mela, xinajdlek? Jung kien. Mela. Ostja kwotajt il-Jung għal-darba. Jista' jkun, John, li Alla rrit jeħles dik il-ġenerazzjoni mill-istess affarijiet li inti tobot u li tiddiskrivi palissa. Jista' jkun li Alla fl-infinità tiegħu kien jaf illi meta jikbru dawk it-tfal ħajjoqtlu t-tfal tagħhom fin-nar. Why the fuck did he create them in the first place? John, ma tistax nerġa' ngħidlek m'intix stabbilit neċessarjament f'minu Alla, ti tissir tafu aktar. But that's the same reasoning that Nazis had. You understand that there were Nazis there were Germans that had doubt about what Hitler was doing, and people had the same conversation we're having here, whereby they told, listen, Heinrich, you just don't understand. Adolf is far greater than your small mind could understand. He sat down for hours with his
people, and you can never fathom the depth of Mela, what we need to do. So alright, just shut the fuck imma- up and let Hitler get these people on the train. Right? Nista Because they're gonna nasigurak. ruin us, John, which is the same thing. Jien mhux qed ngħidlek Alla ma jridekx tifhem, Alla jridek tifhem, but it's a journey. Ma nafux kollox mal-ewwel. Qed intik ħafna raġunijiet illum, mhux qed noqgħod lura minn intik raġunijiet, raġuni oħra. Fl-Antik Testament kienet ġlida x-xitan, so minn perspettiva biblika, rrid jeqret lil-Lut u għad irid jagħmilha sal-lum il-ġurnata. Mela, għaliex? Għax minnhom kienet ħad toħroġ iż-żerrija li ħad twellet il-Messija. Mela, ċerti popli kellhom ħażen, trement. Ġifieri dawn kienu jgħaddu iva l-tfal tagħhom fin-nar joffru t-tfal tagħhom lill-allat pagani. Ġifieri qed nitkellmu fuq abominazzjonijiet illi Alla fl-infinità tiegħu għandu dritt jiġġudika on the spot. Min jiena il-ħlejqa Alla ngħid il-Alla x'jista' jagħmel x'm'għandux jagħmel. Li nista' nagħmel inkun naf li Alla rrid jipproteġi dik iż-żerja li kellha toħroġ mill-Lut biex jiena u inti nsalvaw. Ġifieri hawnhekk qed nurik eżempju ieħor. kellu eżatt, irid jipproteġi iż-żerrija ta' Arjana biex il-Lut, it-tfal handikappati, in-nies handikappati, eċetera, eċetera, ma jivvelenawx il-gene pool Arjan. Ma tantx qed nara sfumaturi differenti. Jiena ma naf l-ebda Kristjan li lest illi joqtol. Issa mhux qed nitkellem fuq Kristjani tal-isem, il-Kristjan li huwa mmexxi l-Ispiritu Santu qatt ma jasal biex joqtol. Jekk joqtol mhux l-Ispiritu tal-Alla timexxih. Fl-Atlantic Testament kienet all right li seħ dil-ħaġa. Ġifieri il-moralità skont Alla hija fluida. L-Antik Testament kienet John dispensation differenti fejn Alla minħabba li l-Messija kien għadu ma wasalx kien jiddilja mal-bniedem b'mod differenti mit-testament il-ġdid. Issa, forsi, fit-testament l-antik tidher ħafna il-ġustizzja tal-Alla. Jidher ħafna il-ġudizzju tiegħu wkoll li he's a God who judges sin, he's a God who judges abomination, and he is greatly to be feared. Ħafna nies m'għandhomx revelazzjoni tagħha dik dwar Alla, jgħidu hija Alla jifhem, Alla jaħferta. Ibqa' kif inti, ħobbok kif inti, ibqa' jgħix fid-dnub. U ma jistgħux jifhmu li God is greatly to be feared. He is the Almighty God. He is love, He is mercy, but He's also holiness. He's also justice. He's also judgment. Fimt? Ġifieri, aħna nistgħu nħarsu lejn it-Testament l-Antik b'mod illi nitaxqu bil-qdusija u bil-ġustizzja tal-Alla u ngħidu nirringrazzjaw l-Alla li hu ġust. Meta aħna ngħixu f'dinja fejn il-ġustizzja hija at stake. Ma nistax niġġustifika il-qtil ta' tfal, il-fatt li jiena qed inġerraħ l-isbal ta' mara li għaznafa minn Adam, letteralment. U li dal-Messija għanna xtaħ li għanna ma jibatulniex fil-bidu tal-istoria għal-fejt tafaw fil-nos biex nodu noqtlu l-ġurġin. Sibu bazzet jihuda. But anyway, bro, stemmi ċaġa l-ewel, u speċa ġast s-sorvolajta, li jinti għal-alla ġejt majjar. How so? Il-tendenza hija li n-nis jakkużawna li aħna mġienen, jakkużawna li aħna maħniex koerenti ma' nfusna, li aħna tinqalqu bina nfusna u bħaddieħor. Aħna min? Il-Kristjani. Il-Kristjani. Li aħna U l-unika denominazzjoni kristjana skonto kaw Malta hija River of Love jew jeżistu u River of Love x'nu ma' Evangelists, Baptists? Mela, River of Love l-ewwel nett aħna ma tantx nissapportjaw l-idea ta' denominazzjoni għax denominazzjoni awtomatikament tifret il-Knisja. Ġifieri aħna nemmnu f'kunċett ta' oneness fil-Knisja, ġifieri ma nemmnux li suppost noħolqu frit fil-Knisja universali. Imma jekk nitkellmu imma jekk biex niddefinixxu lil nfusna u x'nemmnu aħna forsi hawn min isejħilna Pentekostali għax nemmnu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu.
aħna Kristjani li nitolbu bl-ilsna. Li forsi huwa konċett li ma tantx huwa popolari f'kull knisja Malta, żgur li mhux f'kull paroċċa, li nitolbu bil-lingwa li jatina l-Ispirtu Santu. Spiega xi tfisser titlob bl-isna jogħġbu. Li nitlob bl-ilsna huwa don tal-Ispirtu Santu illi l-Apostli fil-ktib tal-Apostli min jaqra l-Bibja jaf illi l-ewwel il-Knisja Bikrija l-Apostli kienu jimmittu idejhom fuqhom u huma jitolblu b'lingwa ġdida, bl-ilsna, ġifieri. Meta tkun qed titlob bl-ilsna, inti b'moħħok ma tkunx qed tifhem x'qed titlob imma tħoss qisu qawwa tal-jum ġewwa fik li tista' teleb kollox fil-ħajja. Hekk hija tkun qed tibni lilek innifsek fl-ispirtu. Huwa don sabiħ ħafna tal-Ispirtu Santu li anka jiena rċevejtu, nirringrazzja l-Alla. Hija xi ħaġa li tista' tagħmel hawn? Iva. Tixtieq torilna? Ħadd ma saqsini biex nagħmilha. Another first. Nista' nagħmilha, alright. Però waqt li qed nagħmilha hija talba fis-sessin ġifieri jiena qed nikkomunika malla mingħajr ma naqas biss naf x'qed ngħid. Sewa. Aħna b'xi mod nistgħu niffaċilitaw dil-esperjenza għalik. Le, ma li żguri tistgħu. No, sikta. Għalkemm hija stramba, però tistgħu tifhmu. Nistgħu? Tistgħu forsi tkunu tolleranti lejha u tifhmu għax hija xi ħaġa sagra u qaddisa u ma nixtieqx li tiġi mżebilha. Bla dubju. Kuntratt, kulħadd agreed? Kulħadd agreed. Okay. Mela din floor is yours. Dimostrazzjoni ta' tal-blisna sewwa. Mela. Xija rabakanda ya siko roboshanda ya bassabuashi konda ya rabasika. Resia banda ya kudo jobo kohonda ya sika bakhandai. Resi kashi kohonda ya bahasi kohoja banda ya si. Rebokondo yo sojo bo kohonda ya baha. Rebi kahanda ya si kohoji ya handa. Rebi ahanda ya si kohoja. That's it. Diki għal xil-lingwa partikolari u hija lingwa li ma teżisti, x'inhi eżatt? Meta wieħed jitlob l-isna ikun qed jikkomunika mingħajr hindrances, ġifieri ikun qed jitlob ir-rieda perfetta tal-Alla għax ikun qed jitlob l-ispirtu tiegħu. Da sar studju xjentifiku wkoll fejn għamlu xi brain scan ta' xi ħadd waqt li qed jitlob l-isna. U sabu li eżatt bħalma tajt il-Bibja huwa veru li waqt li qed jitolbu bl-isna moħħhom mhuwiex attiv. ċertu ġifieri aspetti ta' moħħhom li suppost huma attivati mhumiex attivati waqt li qed jitolbu. Ġifieri juru li qed jitolbu b'fakultà differenti. U tajjeb li nsemmu wkoll li jeżisti wkoll id-don tal-interpretazzjoni tal-isna. Ġifieri fil-Knisja suppost hemm doni differenti tal-Ispirtu Santu li qed jaħdmu flimkien biex il-Knisja tinbena. Wieħed minnhom biss huwa don tal-isna, don ieħor huwa l-interpretazzjoni tal-isna. Hemm don ieħor pereżempju li huwa don tal-profezija, fejn fil-Knisja hemm profeti wkoll. Anka fil-Knisja tagħna hemm nies, pereżempju li jkollhom ħafna ħolm profetiku. Anka fuq Malta pereżempju fuq il-futur. Aw ħafna min kellu ħolm pereżempju jara. Ma tkunx suspettus tagħhom dal-ħolm profetiku, meta tkun taf pereżempju l-istorja ta' daw x'kien jismu the cult of the mhux the cult, something of the moon. Daw li jew pereżempju ta' il-mass suicide ta' Jonestown pereżempju, li daw kienu Kristjani, telqu mill-Amerika, ħalqu utopja Kristjana fil-New Guinea. New Guinea, u minn għalija. Le, mux Waco, Jonestown, Jim Jones. U b'konsegwenza speċa il-riżultat finali kien 9 mitruħ mejta għal xej speċa. Ma tinkwitax meta ċertu bnedmin jitlu f'ħajtek u bdejt isma' naf tal-futur x'inhu. Għax jiena kellimt il-ħalli għalli l-futur huwa hekk u hekk. Ma jkollok l-ebda suspett li da qed jiffantasizza, qed jikdeb, qed jilabek. Għax
il-ħaġa hija li l-Ispirtu Santu jaf kollox, għax huwa l-Ispirtu talla. Ġifieri Ma jiena. dal-bniedem jaf kollox ukoll. Le, ġifieri il-punt tiegħi hu li jiena għandi l-abilità mogħtija li minn Alla biex jiena niddixxerni xi spirtu hemm wara dak il-bniedem. Jiġifieri apparti li jiena mill-frott tiegħu nista' neżaminah. Pereżempju, jekk dak 10 minuti ilu kienet tippejjeb whatever u naf x'tip ta' ħajja jagħmel sess blood dodge u mur Black Master whatever, mbagħad ħajġi jipprova jaqra li fudur tiegħi. Ħanajdu f'isem Ġesu Kristu qed minn qudiemi jiena naf xi spiritu hemm warajk u ma rridx inkun naf ix-xitan x'qed jippjana kontra ħajti. Fint? Ġifieri jiena Spiriti għaw fil-kamra. jiena pereżempju meta nħares hawnhekk nara nies li huma bnedmin ta' rida tajba pereżempju. Li ġifieri jiena nara hawnhekk ngħidulhom people of peace. Fimt? Mhux hemm ċerti nies li forsi they don't necessarily have the Christian faith, but they're not people of peace. Meta nkun madwarhom naf li m'hemmx paċi fi ħajja tagħhom, ma meta iltqajt magħkom naf li kollha kemm intom nies ta' rida tajba. Fimt? U li għandkom potenzjal wara kollox. Għandna potenzjal biex dot. Ma spiegajtlix kif tiġi majjar, biex min huma qed nissuspetta li huma n-nies li mhux nies people of peace. Mhux hekk. Jiena ma niġġudikomx malajr, għax jiena nista' nimmaġina li hawn ħafna nies illi wisqraw tbatija f'ħajjithom, anke fil-familja tagħhom, rejected. And from my experience, people who are hurt others. Ma nistax neffordja li nkun daqshekk żbaljat u ignorant li naqbad u noħodha personali meta bniedem jajjarni għax irid nifmu ħafna aktar minn hekk. Jien naħseb li hemm uħud li huma rrabjati lejk li ħossu ċertu odju lejk. Naħseb tista' tinbet mill-arfin tal-istorja ta' nis omosessuali, speċa. Meta inti tibda, when you start treading those very kind of volatile grounds, min jibda jiftakar żmien mhux daqstant il-bord fejn li tkun omosessuali, tista' anka titfak il-ħabs, per eżempju kien hemm l-istorja ta' dak Alan Turing umali li kien il-code breaker, il-mathematician Ingliż li da minkejja li prattikament rebbaħ il-gwerra lill-Ingliżi meta skoprew li mbagħad kellu maħbub raġel tefgħu il-ħabs. Ovvjament, il-biża li jekk Turing, li jekk nies li għandhom il-fema tiegħek jew forsi naħseb il-fema li inti tipproġetta li tkun gej hija xi ħaġa ħażina, mela jaf isir regress fis-soċjetà fejn jiena li għażilt li jkolli ħajja omosessuali ħabba nies bħalek taf twassalni biex nispiċċa il-ħabs. Aktar minn hekk. Jina għatmat li tkun gej, għax tajjeb li nerġa' intenni li għalija li tesperjenza ġibdiet lej li stess, m'għandix issir l-identità tiegħek, ġifieri jiena qatt ma nattakka l-identità personali ta' xi ħadd. Jiena għażilt illi ma naġixxix fuq dawk il-ġibdiet għax għalija mhumiex ġibdiet tajbin mill-perspettiva tiegħi. Ma eżatt, u l-instant. Imma mhux ħanajt li inti bniedem ħażin għax inti għandek dal-ġibdiet. Imma jista' jkun ukoll apparti speċjal kuntest storiku hemm mbagħad il-kuntest domestiku. Fej jiena bħala pereżempju ġenitur ta' xi ħadd li huwa gay u minħabba li għandi background nisrani nixtieq li t-tifel tiegħi ma jkunx gay, speċ ta' nixtieq nħobbu però nixtieq li ma jkunx gay, u mbagħad nisma' l-Matthew. Jgħid, isma' jiena kont gay u m'għadniex ta'. Allura jiena nifhem u anke x'nixtieq nifhem li mela jekk Matthew rnexxielu, t-tifel tiegħi x'għandu nqas minn Matthew. U nibda nisforza, nibda nitfall pressjoni fuq it-tifel tiegħi, ħara Matthew, xi kanta, ħara kemm happy, u t-tifel tiegħi jidħol f'dan il-konflitt intern
fejn u jibda jixtieq l-imħabba ta' missieru. Jixtieq li jkun aċċettat. Fl-istess ħin il-ġibdiet tiegħu huma li huma u tista' hemm il-potenzjal f'dik l-istorja huma wiesa ħafna li wħud fosthom jinkludu anke suwiċidju. Dik naħseb hija parti mir-rabja li n-nies iħossu Blake. Taħseb li hija ġustifikata? Jena nifhem xettajt u naħseb l-ignoranza siba kullimkien u hemm bżonn li l-ġenituri jiġu edukati wkoll f'din l-erja. Jena ma naqbel bl-ebda mod illi xi ħadd ikun coerced, jiġifieri li jkun sforzat b'xi mod biex isegwu xi triq għax ma taħdimx. Dak huwa l-enerġija tal-bniedem. Imma bl-istess mod ħanajdlek fejn qed issir ħsara wkoll. Meta aħna sewwa tifel jew tifla ta' 4 snin, 8 snin, whatever, nibdew nintroduċuhom għal kunċett li inti m'intix raġel jew mara oġġettivament, li inti tista' tagħżel x'int, li nibdew indefsulhom f'moħħhom idejat li m'għandhomx għalfejn ikunu jafuhom ta' dik l-età, u għalija l-istess tip ta' ħsara li inti għadek kemm semmejt qed issir u ħatkompli ssir u ħatawmenta fuq dawn it-tfal li fl-opinjoni tiegħi m'għandniex għalfejn noħolqulhom kriżi ta' identità ta' dik l-età għax mhuwiex fair. Dik naqgħod digressjoni komplessa u jekk ħanaqdu hemmhekk għandna xi 10 sigħat oħra dejjem. Ma jiġifieri li ġuvni ta' 14-il sena immur fuq ommu missieru u jgħidulhom ma pa jiena gay. U l-ma u l-pa janquh u jgħidulu ibni tajjeb kompli bħajtek bħu gosti jaspe xaġa puerili, imma fis-sens aħna nħobbuk. Hija xaġa tajba jew ħażina. L-imħabba dejjem hija tajba u nuqqas ta' l-imħabba dejjem hija ħażina. Sewwa. Jiena naf ġenituri li huma Kristjani. So hija ħaġa tajba. Kif? X'inhu? Li jilqgħuh jgħidulu okay, you're gay, that's great, we love you. Mela, inti taf tqajjem punti interessanti importanti ħafna. Issa hemm differenza bejn li tapprova u li tħobb. Kera li l-ġenituri tiegħek ma japprovawx minnek. Inti huwa possibbli. Tafx kastika tajt. Huwa possibbli li inti ma tapprovax id-deċiżjoni jew l-imġiba tat-tifel jew tifla tiegħek. Imma tkun kapaċi tħobbhom u turihom l-imħabba s-support nonetheless. Jiena naf tfal li resqu lejn Alla aktar tard u jgħidulek jien apprezzajt li għalkemm ommi u missieri ma provawx l-imġiba tiegħi minħabba l-valuri tagħhom apprezzajt li xorta ħabbowni u dik l-imħabba li jorowni resqitni lejn Alla u llum il-ġurnata segwejt dak li huma jħadnu fih imma volontarjament. Ġifieri waslu mela. Hemm ħafna tfal li qatlu lilhom infushom ukoll. Tamen ġifieri. Waslu għalija. Ħanajlek John. Fejn hemm l-imħabba m'hemmx suwiċidi. Fejn hemm l-imħabba vera sewwa it-tfal mhux ħajku ħossuhom ġudikati jew oppressati b'dak il-mod. Jekk jiena ngħidlek li ma napprovax. Jekk jiena ngħidlek ma napprovax imma nħobbok il-fatt li ommok u missierek qed hemm ġudizzju fil-fatt li ma napprovax. Napprova jew ma napprovax. Tajjeb jew mhux tajjeb. Inti mhux tajjeb imma huwa hekk qed nara dewja kattolika, speċa minkejja li inti m'intix tajjeb jien ħaħobbok xorta. Jiġifieri, go ahead with your life, do whatever the hell you're doing, but it's not good, but I love you because I am good. You are bad, but I will love you despite your bad. You know what a baggage that is. Inti taħseb li hekk ħajkomunikawa, inti qed tikkomunikaha mod li kieku tajda lili intik daqqa ta' ħarta. Jekk nkun tifel. Imma minkejja li ma nispjegaħilek x'hekk. U forsi inti lilek innifsek ma tartu kollha ħiex il-messaġġ huwa dak. U l-bniedem għandu din it-tendenza li minkejja fil-konxu ma jartikolax l-affarijiet
sekwenzalment xorta fis-subkonxu dik l-equation ikun ħadima. And knowing that your parents disapprove of what you are, not who, what you are, is a terrible burden and you feel very alone in the world. Especially, seconda, especially fil-punt transitorju tal-pubertà fejn inti diġa mitluf għax għal-normali ma kullum kien, eccetera, eccetera. Ma int mitluf, mordant il-ġenituri tijak, għattilom int minint, xint, eccetera. U għalek, mux tajjeb, maħna għax nissew, inħobbuk xorta. You know a huge burden you're foisting onto people's shoulders? Mela, inti qed tassumi li t-tifel irid jimxi fl-omosessualità. Hemm irġiel u nisa li jridu huwa li l-ġenituri jiggwidawhom. Issa jiena li kieku kelli l-ħila nitkellem ma' missieri u missieri jgħidli orrajt għandek daw ġibdiet, orrajt ibni. Isma' taf li inti mhux dak li tħoss m'għandux qawwa fuq l-identità tiegħek, taf li jiena xorta nibqa' narak bl-istess mod bħala raġel inti m'intix inferjuri mill-irġiel oħrajn. Kieku kien jiffidjani bil-verità li kien jeħtisni mal-ewwel. Għalfejn inferjuri minn irġiel oħrajn. Le, qed ngħidlek, le, fis-sens sa ċertu punt inti bħala raġel jekk inti maħluq għal-mara u tista' jkollok uliet tista' tibni familja ma' mara, inti għandek ħafna potenzjal fil-eterosessualità. Fil-value system tiegħek l-omosessuali huma inferjuri għall-eterosessuali. Ma ħafna minnhom iħossuhom ħafna minn nies li huma fl-omosessualità iħossuhom inferjuri minn irġiel oħrajn. This is a fact. Iħossuhom inferjuri konsegwenza li ma jistgħux jipprokreaw. Ħanejdek, hemm ħafna wieħed xjajt, imma sa ċertu punt meta tistudja l-imġiba tal-omosessualità, tajjeb li wieħed jifhem li jiena nemmen din il-perspettiva tiegħi tista' ma taqbilx magħha li it's an attempt to meet an unmet need and it will never be fulfilled. What's the data? Tajli per eżempju, jista' waħda mill-environmental factors li tikkontribwixxi għall-omosessualità f'ċerti każijiet huwa li pereżempju dal-ġuvni literalment missieru kien jirreġettaħ li l-ħutu subin l-oħrajn kien ħobbhom u lilu kien jirreġettaħ. Ma jena għal-kull aneddotu negattiv, jena għandi wieħed pożittiv. Jien pereżempju kon naħdem għal raġel gay, bnidem self-assured ħafna, bnidem kuntent ħafna, bnidem konfidenti ħafna, bnidem li għandu relazzjonijiet tajbin ħafna mal-ġenituri, mal-impjegati tiegħu, mal-ħbib tiegħu. Spiex ta' ma nafx men, ma jekk tara u tħossok inferjuri, spiex nixtieq tħalli kumment, però mill-aġir tiegħu fid-dinja ma jtinix jifhem li jħossu b'xi mod inferjuri. Biex għal-kun għal-eddu tu hemm ieħor. Le? Żgur. Nasba entering territory that like we can't really prove. Jena għat nitkellem mill-esperjenza ta' irġiel li nitkellem magħhom huma parti mill-komunità ta' Exaltaw. Ħafna minnhom ġew ifittxu lilek. ħafna minnhom they had to overcome isolation, lack of self-confidence, meta jitkellmu ma' raġel li baxxu rashom. Fimt? Għax għandhom social anxiety tremenda. Yes. Issa, din hija l-esperjenza tagħhom, ma naqbel miegħek John li mhux kulħadd hija l-esperjenza tiegħu, però ma nistgħux ninnegaw l-esperjenza ta' daw l-irġiel lanqas. Le, ma li sibt interessanti li f'daw l-irġiel kollha li kellimt li huma irġiel gay u konfidenti u kontenti u ilhom gay għal medda twila ta' żmien. U ma ġifiri very level-headed, nis sobri, oġġettivi, eccetera. Kolla ta' bdew b'sens ta' omofobija internalizzata. Li they hated the fact that they were gay. And for a number of reasons that hark back to your experience at the playground when the girls went, Matthew's gay, and it didn't feel right because now they're being ridiculed. But once they made their peace with their internalized homophobia,
they transcended it and they self-actualized and now they're as happy as anyone John, else. dal-argument ma jaħdemx u ħanajdlek għal xiex. Jiena nista' ngħidlek eżatt l-istess ħaġa, nista' ngħidlek li n-nies illi potenzjalment qed jimxu fl-omosessualità jista' jkun li għandhom eterofobija? Għandhom eterofobija. Għaliex M'għandhomx qed nakkużaw mibeda. għaliex qed nakkużaw nies sewwa li ma jridux l-eterosessualità sorry, l-omosessualità f'ħajjithom bħala homophobic, internalized homophobia jista' jkun li nies li jridu l-omosessualità għandhom internalized heterophobia għaliex bil-forsi jridu impoġġu del-ikraħ fuq min ma jridx l-omosessualità. Fimt? Ġifieri naħseb huwa argument unfair illi pereżempju jiena bħala Matthew Grek niġi akkużat bħala bniedem li għandu internalized homophobia għax jien anzi l-aktar bniedem li nista' nifhem li l-bniedem omosessuali x'jiena kont fiha din it-triq u ġarrabta u nafx ġifieri u kapaċi nempatizza ma' kulħadd. Fimt? Ġifieri imbilli jiena ma rridx ħaġa ma jfissirx li sirt nibża minnha jew nkella minn nies. Fimt? U għana estrem u stravaganti paraħsib. Per eżempju, jiena għaw ħafna minn juża anti-homofobiku. Nedlom, jista' jkun li inti Christophobic? Jista' jkun li inti bibliophobic? Sowa? Inti homofobiku? For the record? Kif nistanku? You don't mind. Yeah, I can see clearly you're not homophobic. Mela, isma, I think we're like, what, 4 hours? Kemilna? Xierba sijata, bro, this is the longest podcast in the history, ġifiri. Thank you for your patience, team, għandek team tal-ġen li the second coming of the Lord, ġej fl-axħar ta' dal-podcast. So, bro, ħana there's so much more, ġifiri, li xtaqt nitkellem dwar. Tlaqna, inti familja, inti rajt xi podcast, xi puntata, right? Issa ħana dol parti rapid fire li suppost biex namlu kemm jista' jkun malajr nippruvaw ma ntawlux iżejjed. Mela, aspirazzjonijiet mużikali għad għandek? Ija, nixtieq ħafna li nisviluppa talent mużikali tiegħi, ħriġt Ġerusalema bil-Malti reċenti, nasu smajtuha. Ġerusalema dik ta' ir-reggae dik li qiegħda. Le, Ġerusalema daqsxi aktar dance track. That one I didn't like. Imma very objective. Imma kellek oħra naqa reggae. Reggae, 7 to the Lamb. 7 to the Lamb. Man, I'm not gonna lie. Insejt kif waslet għandi, jew int battili, ma nafx eżatt kif waslet għandi, tfajta fil-karozza sa l-melliħa, għaw mort sa l-uffiċċju toħti għax għanna l-melliħa l-uffiċċju. U tatni buzz, man. Tatni buzz, I was like bumping my head to it. I'm not exactly sure what 7 to the Lamb actually means, but the baseline was pretty dope. So, cheers. Yeah. So all right, so għandek aspirazzjoniet mużikali. What does success look like for you with your musical ambitions? Jena meta mbatt ħadd il-talent mużikali tiegħi bħala Kristjan, fimt li l-mużika nista' there's a heightened purpose to music, għax issa mhux biss saret esperjenza fiżika u fir-ruħ għalija, imma hija esperjenza spirituali wkoll. Allura hija esperjenza ġdida għalija li tieħu l-mużika f'dimensjoni differenti, li għalija huwa mezz li bih nista' nikkomunika ma' Alla u mmexxi lil poplu tal-Alla f'esperjenza ta' minnu Alla permezz ta' mużika. Allura għalija hija affaxxinanti. L-lum il-ġurnata worship leader fil-Knisja tiegħi wkoll mmexxi l-mużika qabel ma jibda service, pereżempju. L-an tiegħi huwa nixtieq li il-Knisja tesperjenza il-moviment tal-Ispiritu Santu permezz tal-mużika. Li toħloq inti. Per eżempju, jena rajt ħafna testimonjanzi ta' nies, per eżempju, li fiqu waqt il-worship, jew nkella jinħelsu waqt il-worship. Min jidħol bil-peace, per eżempju, waqt il-worship, jgħid istra, nħossni aħjar, xċara. Jidħol bil-peace, jonqos waqt il-worship, I can get a six-pack and come to this thing. Mux dak il-peace il-kella. So success for you in the musical sphere looks like someone who manages to convey the word of God and perhaps communicate with God through the agency of music. Naraw il-manifest, l-Alla maġina jimmanifesta f'nofs il-Knisja, alternament. Jaxħaġa għalija soprannaturali sabiħa wis. Nejx għalija, it's amazing. All right.
jekk xaħat għandu jaqra ktib wieħed, ma di vera mistoqsija ovvja, bro. Appart il-Bibja, limu. Istra? Naqa kattiva din. Id-dizzjonarju. Le, Istra, hemm kodba tal-li laqtuni. Naħseb wieħed mill-ewwel kodba li jiena xtrajt funnily enough kien jismu The Battlefield of the Mind ta' Joyce Meyer. U kien vera laqatni għax isu għajjimni għal-realtà li fil-veru sens il-ġlida tibda f'moħħna. U femt permezz dak il-ktieb li nistgħu nieħdu awtorità fuq il-ħsibijiet tagħna biex ma niġux skjavi ta' ħsibijiet tagħna, ma li nirrenjaw fuqhom. Allura vera ġobni dak il-ktieb. Cool. Film wieħed? Film, wow. Issa żgur ħajja jiruni fanatiku, obsessed, whatever, reġejja. Jiena vera ma tantx nara film, se nkun sinċir miegħek. Orrejt, naf wieħed li rajtu u wislaqtni. Hosea brackets Amazing Love. Dan huwa din hija storja tal-bliħ ta' raġel illi iżżowweġ ma' prostituta. U li għaze prostituta, u insomma, I'm not gonna spoil it, but I think everyone should watch it. It's a good film. All right. Bro, we're sort of done, although I feel there is a lot of loose ends that maybe we'll address some other time. Kif kienet l-esperienza tijak bħala mistieden fuq dal-arranġamentek, dal-format, kif ħassejtek? Naħseb il-format huwa uniku għax għaw sens ta' komunità hawnhekk, għaw sens ta' relazzjonijiet autentiċi. U naħseb forsi xi drabi fit-televiżjoni l-ambjent ikun ħafna drammatiku, ħafna pressure, etc., ħafna da. Ma hawnhekk hawn sens ta' relaxation u I mean, I feel valued as an interviewee, so thank you guys. I enjoyed working with you. Welcome. U kulħadd għandu tbissima, ġifieri b'xi mod jew ieħor everyone's happy here, so keep Grazzi smiling, wkoll għal-whisky tal-Franks, Oh. Le, ġenwinament, vera tajb il-whisky, ma ġenwinament għaw fratellanza straordinarja. Eżatt. So, pozittivo. Thank you. Ħadd ma tqajt ma ħadd naħseb li innexxielu kif tajt jaħrat daqshekk fil-font. U naħseb fuq dak il-livell napprezzak ħafna bħala bniedem li you don't want to live a shallow life, but you're asking the right questions. You should ask questions. U naħseb jalla kollha kemm aħna naslu punt fajtna fejn insaqsu mistoqsijiet u ma nimxux mal-kurrent, imma nużaw l-intellett tagħna għat-tajjeb. Dak kien Matthew Gregg, dak kien podcast numru naħseb 10 li tipo kongruenti ħafna mal-Kristjaneżmu 10 mandamenti. Grazzi ħafna Matthew, grazzi tal-li segwejtuna, ħalluna messaġġ, kumment, biex id-dibattitu bħalma tafu ikompli fil-fora kollha fejn din il-ħaġa qed tixxandar. B'xejn għajr narakom id-dieħla. Podcast